Mela, nilqakom magħna għal-followers tagħna illum għandna programm daqsxejn jaħraq mi għandi nibdew mit-tema. L-ewwel nett it-tema tal-lum hija l-gwerra fil-Vant Nofsani u l-gwerra li għaddejja tal-Ukrajna. Għandi il-Melkim miegħi, opinjonista u ġurnalista, lil-Bader, interpretu u imam, u għandi il-Wen Hewitt, opinjonista u politiku wkoll. De Hewitt. Ex-politiku. Ex-politiku. Opinjonista. U sfortunatament. Kannu l-Black Remas. U sfortunatament kien ħajkolli il-Stephen Florian li huwa ukoll espert anki fejn idħol ir-Russja u politiku, però sfortunatament ma setax jattendi. Tajjeb, ma setax jattendi għal raġunijiet illi ħa nitfa' il-klip illi batli u nibdew bija palma taraw nek għandna miktub iċ-ċensura u s-siġġu ta' Stephen Florian miktub ċensura. Nuhu riskju, għax ma la jissib. Mario, Stephen Florian għawħi, għandi biċċa bad news, mus se nkun nista' niġi għal-programmu, ħanedlek ir-raġuni x'inhi. Ġibdu l-attenzjoni li hemm dik il-famuża regola ġdida sa li biex nidru fuq il-medja nkunu fejn nkunu rridu l-permess tad-Director General. U ma kienx hemm ħin nagħmilha ġifieri u jekk ma nagħmilix nispiċċa nidħol fit-trouble qabel ma noħroġ għal pre-retirement leave u għal pensjoni. Ġifieri dat 3 xhur li ġej ikolli noqgħod kwiet u jiddispjaċini ħafna għax programm interessanti tiegħek u preparajt għalih dal-lej, però ma nistax nieħu r-riskju għax ma la jissib xi nisrani ġifieri u jmur jirrapporta u ġibni f'xi xeba imbarazz. Għalhekk hu paċenzja, aħdem b'dawk it-tlieta li għandek li huma validi wkoll. U darb'oħra kif nirtira jiena ġifieri impattilek jiena. All right, nawguralkom illejla nkun qed nismakom. Ciao u skużani imma fl-aħħar mument ġew ċari l-affarijiet. U ġa kont preparat biex niġi, ġifieri ġibt il-headphones miegħi u l-qaddiżin kollha u issa qbadtu dawar dembi lej ċirkowa qed taħjar ma naqax fit-tentazzjoni, ifhimni. Auguri Mar, skużani ciao. Mela, dik kien il-fatt illi ma setax jattendi Florian u dik hija ċensura nilkom nissew daħlet telefonata eżatt issa u ħandaħlu wkoll. Ħandaħlu Mela, hello? Qed tismani? Mario. Graham, tħalta satti waqt li qed jitkellem Stephen Florian. Għandek xtejdinna fuq dak li smajt? Iva, infatti smajt li għal Stephen ġviri mal-lowel ġviri disgustajt ruħi ġviri kif qed nerġgħu naraw każ ieħor ta' edukatur ieħor li minħabba din id-direttiva li ħareġ biha l-gvern hemm sarima ma ħalla lema. Sarima li ovvjament qiegħda ċaħħat dak li jkun milli jkun tkellem b'mod apert, ġifieri, u din naraw li l-gvern qed jagħmel attentat a kolinkwa kost biex ovvjament jalaq ħalq in-nies li ovvjament hija inaċċettabbli ġifieri. Jiena minn hawnhekk nixtieq forsi nagħmel appell il dak li jkun ġifieri l-edukaturi kollha illi l-UPE għandha direttiva u fis-seħħ illi tipproteġi l-kull edukatur illi jrid ikun tkellem sewwa u hemmhekk il-union tkun għamlet inti is-sem tagħha. Nixtieq nagħmel ukoll update żgħir illi din id-direttiva illi ħareġ biha l-gvern illi jagħmel sarima ma' l-edukaturi issa qiegħda quddiem l-Ombudsman biex ovvjament l-Ombudsman ikun iddeċieda u jtina triq qudiem. Kif qed fuq il-linja xaqt insaqsik, tista' tgħidilna d-din minn ħareġ bija minn kien da ħanejtek il-persuna ħareġ bija jew m'hemmx ismijiet? Ija, mela, m'għandix problema li nsemmi, Iva hija Direttur Ġenerali Britjen Borġ Taliba li ħarġet din id-direttiva mill-Education, ovvjament taħt il-direzzjoni ta' Matthew Vella, il-Permanent Secretary, u ovvjament il-Ministru konċernat Clifton Grima.
Issa ovvjament din id-deċiżjoni mid-dera, din il-direttiva li qiegħda fis-seħħ ġiet indirizzata mill-OPM, ġifieri mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru, u allura wkoll hemmhekk subajja jmorru wkoll fuq il-Principal Permanent Secretary Tony Sultana li għandu wkoll inti rwol importanti illi ħares fil dan l-affarijiet li ma jsirux. All right, nirringrazzjak ħafna. Grazzi Mario, grazzi inti. Grazzi. Mela, iċ-ċensura ma ġembi mhux ħadd irrispondini għaliex ma tistax. Tajjeb imma għamilniela ċensura miktubaw, tajjeb, Bader, naħseb illum ġidek tajba lilek, għanejtek, x'taħseb? Għax ma nix għamdekx oppozizjoni, x'taħseb fuq għadi? Anzi, għal-oppozizjoni. Anzi, inu Stephen, vera all right. Għax għadin niftakar, u bil-ħaq, għadna jidiru minn issa, għalli għad jismana, Stephen, l-istedina kontamentlek għadha miftuħa. Issa d-darba mux san kun il-taqo l-Spiċu l-Florjana, issa d-darba għand id-dar, u jiġu daw iż-żewġ muskatier zmana u koll. Anke ntwejn. Ġifieri, ħanajdu hekk, anzi, Stephen, naf il-prinċipju tiegħu anke l-direzzjoni tiegħu, naqbel miegħu f'xertu affarijiet. Forsi fil-passat li kanna dak l-ixju tal-post tal-imsida u hekk, imma anzi wara l-programm li kanna ma' Norman, we kien very friend. Ġifieri anke fuq Facebook sħabu hekk u ġieli kommentajna l-xulxin. And he's very nice person. Anzi, jekk l-edukaturi, għammek ħanaqbel ma' l-persuna li tkellem fuq il-telefon. Jekk l-edukaturi ma jedukawx in-nies u ma jgħalmuhomx u ma jitkellmux, min kapaċi jitkellem? Bniedem li ma jaf xejn, jew ma rridu l-ħadd jitkellem. Għax hekk imbagħad tispiċċa. Ekku. Malcolm, efhimni, di ejla ġejja, di naħseb daw l-aħħar 3 snin 4. Qed iżżid iċ-ċensura mhux fil-verità tonqos da l-ewwel daħlu l-liġijiet tat-taparsi hate speech u 3/4 ta' drabi jekk mhux iktar qed jużawhom il-politiċi bejniethom biex isiktu lin-nies. Folderi mhux vera ħafna drabi għax ikun hemm il-hate speech dak li hu. Issa kif qal kemm Stephen il-Graham u anka Bader, inti ġo pajjiż jekk qed issikket l-edukaturi milli jitkellmu. Tista' tgħidli kif dawn l-edukaturi jridu jgħallmu l-itfal biex jibdew jikkritikaw fejn jaraw ħażin. Da l-pajjiż daw l-aħħar 3 snin daw reġgħu tefaħ fin-Nord Korea. Qatt ma ddejjaq ngħid u mhux ħanerġa' niddejjaq ngħid, da preżenti l-gvern li qatt kellha Malta mill-indipendenza law. Kollox jikrollaw, I mean. Fil-fatt xi ħaġa bħal di qatt ma rajnija naħseb. Qatt ma rajnija naħseb Mintov. Di, I mean, u li kien żmien ieħor biex ngħidu kollox kien hemm ċertu affarijiet oħrajn u għaddew 40-50 sena. I mean, di hija xi ħaġa gravi iktar għalija mill-Ministru jien naf jew il-mara tiegħu jieħdu xi ħaġa tal-flus li qed issikket nazzjon milli jitkellem. Għax inti sinjal li qed tibża allura min-nies li qed jikkritikaw u għax taf li qed tagħmel ħażin għax kieku qed tagħmel tajjeb ma jikkritikak. Ekku. Jiena li dejjaqnija, Mario, fidejk. Le, jiena li dejjaqnija l-ipokrizija u l-inkonsistenza. Ġifieri issa imsika teachers il-low hanging fruit allura nistgħu naqbdu niċċensurawhom għax daw jaħsbu l ħadd ma ħajtkellem minnhom. Mbagħad tara ħafna inkonsistenza. Pereżempju hemm ħafna professuri li jmorru jitkellmu u jesprimu l-opinjoni tagħhom pereżempju fuq il-politika, l-università. Ġifieri mara l-università il-professuri mhux edukaturi, nafhem case example, hemm Simon Merċieqa li jitkellem, jiena kritikajtu kemm il-darba, hemm Andrew Azzopard li jagħti l-opinjoni tiegħu. Hemm ħafna, ġifieri. Hemm il-professur Fenek ukoll, mhux l-ewwel darba ta' opinjoni tiegħu, ġifieri allura ġifieri daw qegħdin f'xi kastell tal-lavorju l-università allura l-bqija tal-edukaturi speċi ta' ma xi razza inferjuri daw allura ġifieri jiena din iddejjaqni inkonsistenza. Ġifieri da public officers oħrajn ikollhom l-opinjoni tagħhom jistgħu jagħtu l-opinjoni tagħhom. Ovvjament ikun hemm ċertu pożizzjonijiet li huma sensittivi, mhux qed pretendi jiena li jiġi xi maġistrat jew xi mħallef jesprimi ruħu politikament, imma in-natura tax-xogħol tiegħu hija sensittiv tant li da jrid jaqta' irid jaqta' deċiżjonijiet b'mod neutrali kemm hu possibbli. Allura ma jkunx irid jinfluwenza d-dibattitu pubbliku, imma edukatur f'ġieħ kemm hemm
u naqbel hawnhekk mal-qalu Bader u anke Malcolm, jekk mhux se jitkellmu l-edukaturi, nies illi suppost jgħalmu lis-soċjetà u jagħtu l-opinjoni tagħhom. Min ħaj jispiċċa jitkellem fi triq? Apparti minn hekk hemm punt ieħor. Li l-affarijiet li għaddejjin u x'inhu għaddejjin fil-korriduri tad-dinja, aħna mhux qed nismgħu jew narawhom fil-medja lokali. Fl-ebda waħda minnhom, ġifieri ġiet isa anke huma isma' titkellmux fuq dawn l-affarijiet, tgħidux fuqhom, tippruvawx tkunu tinformaw in-nies tal-irmawhom fejn hemm affarijiet għaddejjin li huma tal-biża'. Meta tisma' xertu nies kif jitkellmu barra minn Malta u xertu affarijiet kif qed isiru, tgħid isma' aħna isna iżolati mid-dinja. Ekku, ġifieri ċ-ċensura kemm kera dina ejja ma niftakrux, niftakru xewja, il-ċensura bdiet dejjem jagħmluha l-estremisti. Dejjem, kif tara fin-1933 kif beda Hitler, dejjem meta nħaraq il-Parlament tajjeb Ġermaniż, da x'għamel iċ-ċensura totali. U dejjem bl-iskuża għal-ġid komuni, jgħidulek għax għal-ġid komuni, Stalin, Mussolini, tajjeb, ġifieri Dictatorship, tifhem? Id-dittatura dejjem tagħmel iċ-ċensura. U sa Malta bdejna niċċensuraw. Jiena nagħmel punt żgħir fuq għadi. Il-libertà tal-espressjoni għandha tkun naqbel miegħek across the board. Ovvjament ikun hemm ċertu eċċezzjonijiet. Tista' toqgħod li ħanibdew bl-eċċezzjonijiet, l-unika eċċezzjoni hija li meta inti tuża il-libertà tal-espressjoni importanti li inti ma timpinġix li ġifieri ma timponix ruħek fuq il-libertà ta' ħaddieħor. Dik biss hija red line tal-libertà tal-espressjoni. Ġifieri ma narax pereżempju jien naf inti taqbad grupp żgħir ta' nies, pereżempju, u tibda tiffomenta l-mibeda kontrihom, pereżempju, biex in-nies iduru għalihom u jarawhom fit-triq daw u xejdulu, jagħmluhom xi ħaġa ħażina. Dik hemmhekk huwa limitu tal-libertà tal-espressjoni. Ovvjament tal-konċett ikun hemm min għal raġunijiet politiċi jipprova jġebdu kemm jista' jkunu jagħmlu chewing gum, ma li huwa straightforward kemm jista' jkun. Imma ma narax li f'dik iċ-ċirkustanza jaqgħu l-edukaturi nbilli jagħtu opinjoni tagħhom pereżempju fuq il-politika. Jew ejja ngħidu sammaj għax id-diskussjoni hawnhekk kienet se tkun il-politika lokali internazzjonali. Ġifieri laqas għandhom impatt probabbilment fuq il-politika lokali ftit li xejn. Imma l-biża wejn li daħħalna l-biża, issa daw qed jibżgħu jitkellmu da vera kienet short notice. Jibżgħu jitkellmu daw malli xi ħadd jgħid nofs kelma. Anka pubblikament, daw ħanajlek ismani, daw jibżgħu jiena xkell għandi ħbieb tiegħi li huma teachers, taf kif spiċċaw madwar il-mejda tal-ikel, ġifieri barra jkunu ġo restorant jixxu xew xulxin u attent tgħidix ma jmurx jismak xi ħadd, ġifieri hekk spiċċajna. Ma jmorrux taf għalfejn għax taf kif naħdmu aħna l-Maltin, ġifieri jgħidu xi nofs kelma, xi ħadd jaqbad magħha, jkun hemm xi ħadd li jkollu għalihom jaqbad magħha, jipprova jagħmilhom il-ħsara u da huwa ħażin ħafna. Ħażin ħafna. Ġifieri ovvjament tgħin il-gvern ma jkunx irid il-kritika, ma nħarx nispiċċaw ġo tal-pajjiż. Ma nistax nikkritikaw l-istituzzjonijiet baxxina. Hija dittatura u bil-pulit, anyway. Minn ħatija ġobni ħafna. Id-dritt tiegħi jieqaf fin jibda dritt tiegħek u d-dritt tiegħek jieqaf fil-dritt tiegħi. Ġifieri inti qed tgħid illi inti ma tistax twaġġani b'dak li qed tgħid xiex qed tgħid. Li ngħid id-dritt tiegħi fil-libertà u tal-espressjoni eċetera eċetera jieqaf ma tkun qed jagħmel ħsara jew xi ħaġa lilek. Individwali jew inti bħala grupp. Imma ġifieri id-dritti li nista' nesprimi lil innifsi jasal sa fejn il-bib tiegħek u jieqaf. Għax int għandek imbagħad id-dritt tiegħek. Tant ieħor int id-dritt tiegħek. Ma mhix il-vjolenza għandha tieqaf, ġifieri jekk ninċeta vjolenza fuqek. Dik naħseb dik hija l-libertà espressjoni m'għandix tkun li ninċeta vjolenza kontrik. Hemmhekk għandu Bader, kemm eżempju sempliċi, banali imma sempliċi. Jekk Bader jgħid li wejn m'għandux dritt joħroġ jimxi barra fi triq. Fimt? Hemmhekk mhix libertà tal-espressjoni, għax qed tipprova jimpinġi fuq il-libertà tiegħi li ngħix ħajti bħalma hu stess jgħix għax hu jista' joħroġ barra bid-dar jimxi fi triq fil-libertà kollha. Qed tifhem dik hija l-limitu tal-espressjoni. All right, imma tal-libertà tal-espressjoni. Hemmhekk qed jgħid, jiġifieri li qed jgħid jekk Bader għandu dritt li qed jitkellem hekk, għandu dritt jagħmel xi ħaġa, anke minnu kontra jew minnu it-tir tal-argumenti jew għandu l-istess drittijiet. Le, qed ngħidu jien id-dritti li nesprimi lil nifsi u nitkellem
Jieqaf fejn jibda dritt tiegħek li għandek id-dinjità tiegħek, għandek id-dritt tiegħek, għandek il-libertà tiegħek. Eżatt, qed ngħidu l-istess ħaġa. Dak li qed ngħidu. Taħseb Malcolm ħanalqu fuq din. Le, jena għafimni l-axħar komment, u jena li ċensura għanda biss. Għasnajdra ċensura, meta letteralment t-teddet il-xaħat bħajtu, il-bqija, jekk aħna public figures, ma nistax jena xaħat jenna fax jikteb fuq il-Facebook, Malcolm ma jġobnix ta' u jdejjaqni, u forsi jgħix kelmet u dik. Issa mbagħad ovvjament bniedem joqgħod jidħol joffendik bil-familja jeddek li jinnaf li jrid joqtlok u li jrid jagħmellek hekk ejwa. Għandek it-teddit, però li ngħidu jinnaf ħanej ħaġa fuq jinnaf għandi dritt ngħid jien li kull minnu boċċu idejjaqni. Naħseb li għandek dritt. Jiena ma nalaħħex hate speech. Li m'għandekx dritt tajt, Malcolm. Li tajt isma' il-boċċi kollha għandna nduruhom barra fit-triq. Xaba pereżempju. Le, ejwa, hekk qed naqblu. Barra mill-pajjiż. Però jien li beżżani. Fomenta l-mibeda lejha. Jiena li tajt li mill boċċu jdejqek. Ejja, però li beżżani dil-liġijiet li għaddew. Ħadni mbagħad tufar li n-nies qed jibżgħu jitkellmu. Mhux biss issa fuq l-edukaturi, fuq affarijiet oħra. Min jibża jitkellem għall-argument fuq jinnaf li l-gejs jadottaw it-tfal, min jibża jitkellem jinnaf għax-xaħat għandu xi ħaġa u mhux oħra, jiena li għadikum qed toħnoq il-libertà u dement li m'intix toffendi xi ħadd personali u biex ikun hemm vjolenza fuqu. Jiena li dik hija l-libertà fl-aħħar mill-aħħar. Inkella ħanieqfu għax kulħadd. Anzi, għandek mux iżommom l-edukaturi timbuttom biex jgħatu l-opinjoni u l-espressjoni tagħhom. Għat nafdawhom bit-tfaltana bil-ġenerazzjoni l-ġejja. Mux jekk. Għala kem tiħu xara differenti, bdena mit-teachers, ma speċjali libertà l-espressjoni, u naqbel ma' Malcolm ma naqbel anke tabet l-istess ħaġa bażikament, illi l-libertà l-espressjoni għandha tieqaf sakemm ma jkunx hemm teddit. Fuq ħajja dak li jkun, il-bija. ħalli tiġri. ħalli ħaj. Li rejtu, ma tjennajt li rejt. Tiqaf meta inti tiffomenta nuqqas tal-libertà fuq ħaddieħor b'mod sistematiku. Li jkun hemm teddit palma semmejt sewwa inti wejn, illi speċi jiena ngħid il-boċċi joqtluhom kollha fit-triq pereżempju. Eżatt, imma inti toqgħod pożizzjoni ta' poter li dik fil-fatt tibda ssir verità mbagħad. Żgur. Għax noqogħdu nitqu bejnietna ma mbagħad wasli kollok massa ta' nies li jiġu brainwashed. Iktar u iktar f'sitwazzjoni f'soċjetà fejn l-edukaturi ma jitkellmux, allura jibdew jitkellmu iktar l-ignoranti biex inkun straight to the point. All right? Tibda tibbrainwash għan-nies u tibda il-ħoxnin, il-boċċi tibda tarhom vera mbagħad li huma xi razza inferjuri daw jiġifieri. M'għandix problema x'għadu maġġoranza. Itkellem fuq Mhux qiegħed hemm Malcolm ma nistax niġi warajk. Mela, nibdew. ċajta. Minix il-bot minnek toqx tinkwiet. Il-bot naħseb naraqiet jien ma żomm. Il-bot fil-sens tal-bot ta' kilometri. Ta' distanza. Mela għaddu għal-tema. Mela, nibdew bit-tema il-gwerra tal-Ukrajna. Il-gwerra li għaddeja fl-Ukrajna, mhix gwerra tal-Ukrajna, li għaddeja fl-Ukrajna. Ħanibda minnek bada, x'in il-pożizzjoni tiegħek u inti taħseb l-affarijiet huma għaddejn u kif taħseb li sejrin l-affarijiet? Mela, ħajn nibdew minn punt ta' tluq prinċipali. Ħadd jħobb il-gwerer, ħadd ma jridhom, ħadd ma jridu mora l-bib tiegħu. Aħna kollha nafu jew nemmnu jew għadminu jinnemmina hekk. Il-gwerer jibdew mħabba the Master of Wars, li huma dawk li huma għandhom il-fabriki jridu jbiħħu l-armi u lesti li jikkreaw kull tip ta' azzjoni biex tinqala gwerra. U llum ġurnata qed narawha fil-gwerra tal-Ukrajna, fil-gwerra tal-Middle East, qed jintużaw żewġ tipi ta' armamenti li huma skaduti u bil-Malti jridu jħelsu minnhom, u armamenti biex jippruvawhom jaraw fejn jista' jaslu. Fil-fatt għadni niftakar li qrajt darba isu tipu ta' artiklu li qed jgħid li l-Amerikani stess tesseġerawx fil-kapaċità tal-armamenti tagħna għax aħna ma sperimentajniex bihom biżżejjed biex inkunu nafu kemm hu veru dak li qed ngħidu fuqhom. F'kelma qasira ħafna mill-gwerra li nqaraw ukoll apparti the Master of Wars ikunu biex jisperimentaw fuq xirtu armamenti fejn jista' jaslu x'jista' jagħmlu. Però l-iktar punt kruċjali l-iktar nies jħallsu qares għall-gwerer mhux min jieħu deċiżjoni
Mhux min qiegħed ġewwa d-dar tiegħu f'xi palazz jew f'kastell fil-naħat li fejn ħadd ma joqtu, iċ-ċivil, in-nies li huma fuq l-art, li jitilfu ġidhom, jitilfu ħajjithom, jitilfu il-maħbubin tagħhom u fl-aħħar il-konsegwenzi qed narawhom. Illum il-ġurnata jiena għalija minn miet marran tal-ħalliq fil-paċi u l-misriħ u l-ġustizzja tiegħu u anke fil-ħnina tiegħu iżda min baqa' bla familja jew ġie ħanajdulu kondizzjonijiet bħal partit minn ġismu maqtuwa jew nkella dana. L-ar mhux għax meta jfiq, l-ar ma tkun għadu għaddej fil-ħin tal-gwerra u ma jkollhomx mediċini biżżejjed biex mqar jitaffu l-uġieħ. Tista' timmaġina din is-sitwazzjoni. Allura s-sitwazzjoni tal-gwerra kif inhi qiegħda ħadd ma jrida. Iżda, disgrazzjatament, mill-affarijiet li dejjem taqra, is-sitwazzjoni kif inhi, dejjem hawn min jqabbad in-nar, hawn min jiskala l-affarijiet. Jien mista nista' ngħidha qattila u nerġa' ngħidha quddiem kulħadd. Roberta Mezzola, jien għattela inti bniedma tqabbad in-nar. U r-raġuni li int flok bat medjaturi jew mediators li rranġaw l-affarijiet ma bejn dawk iż-żewġ pajjiżi, qatt ħatibgħat l-armi. Ma nawx bniedem f'sens jgħid ħajribat l-armi. Issa ma rridx noqogħdu nibdew minn fejn bdiet, jekk nirridu minn fejn bdiet kien hemm ftehim u ma ġiex milħuq. Minn fejn bdiet, Bader, qegħdu minn fejn bdiet. Mill-qari li qrajtin dejjem qed Ma nitkellem. tistax tagħmel imma ekwivalenza bej inti għandek aggressur u vittma. So, Issa li jekk l-aggressur qed jattakka l-vittma, inti x'tippretendi l ma tgħinux il-vittma. Mela ħajja nibdew minn Dik il-kwistjoni u inti ħadd tifhimni sew. Minn 1989 ma tasir l-ftehim u Malta bejn Gorbaċov u Bush. U mbagħad x'kienet l-ftehim? East of Europe, West of Europe, u mbagħad inkomplu l-istorja. L-istorja tal-nimna li nirridu nifhmu l-affarijiet minn fejn jibdew. Kien hemm ftehim li ma ġiex onorat għax fl-aħħar minn meta bdiet l-gwerra tal-Ukrajina, x'kienet li biċċa xogħol? Li ġuħ mal-bib ta' wara tiegħu. Il-Back Garden, fejn l-Ukrajina, rridu nispandu. Fuq min? Fuq dak li miftehim minn miegħu li ma nersqux lejh, għalfejn saqt lejh. Ġifieri jekk qed nitkellem għalfejn saqtu lejn l-Ukrajina, imma nix favur wieħed jew ieħor, imma tnajd x'wassal illum il-ġurnata qegħdin fis-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Li qed ibati minna l-iktar li qed ibati ċivili. Tażżawx naħat, ġifieri, ma qed ovvjus li l-Ukrajna iktar. Il-konċett illi l-gwerer kulħadd jobodhom u jistmerru. Bla dubju. Imma jekk inti tiġi attakkat, trid ikollok id-dritt li inti tiddefendi ruħek. Bla dubju. Veri, inti ma tistax meta inti għandek gwerra tajt aħna l-gwerra ddejjaqna u kulħadd huwa l-istess. Mhux kulħadd l-istess. Jiena ċerti l-Ukreni kienu jkunu ħafna iktar happy li m'hemm l-ebda gwerra, sarraħ rasek jiġifieri. Bla dubju. Però il-biċċa xogħol ġiet li ma tarasqu mal-borders tal-Ukrajina biex jagħmlu stat ta' fatt li llum il-ġurnata l-Ukrajna ħadd tispiċċa. Da ma rridx ninsewh ta' ġifieri. Għandek l-istorja mhijiex 100% eżatta, ġifieri. Għax da meta għamlu l-Minsk Agreement, il-Russi kienu qalu lill-Ukreni qalulhom isma' taf, ma nafx hekk tafx imma l-Ukrajina kienu jimmanifatturaw il-missili nukleari, kellhom il-fabriki hemmhekk biex jibnu l-missili nukleari. U ma tisar l-istim Gorbaċov u Bush kienet Sovjetika separat. Meta l-Unjoni Sovjetika separat. L-Ukrajina kellha numru ta' missili nukleari storjati ġol-erja tal-Ukrajina sofra proporzjonat għal-Russja. Russja x'qalulhom li kien parti mill-Minsk Agreement l-Ukreni. Qalulhom isma' tuna l-missili kollha nukleari, ħanżommuhom aħna ġewwa Moska. Ġewwa Moska tnejn ġew Russja sewwa, mhux ġew Moska propja. Qalulhom tuna l-missili nukleari kollha. U jekk inqalalkom xi ħaġa, xi ħadd jattakkakom, xi ħadd imiskom, aħna ħanamlu ftehim magħkom li niġu naqbżu għalikom. X'għamlu, minflok qabżu għalihom, invadewhom. Ma l-ewwel ċans li kellhom ma kellhomx il-missili nukleari. Mhux hekk ġrat, le, għax it-tankijiet tal-gwerra kienu mal-borders qabel jibdew jattakkaw ir-Russi, jiġifieri aħna m'għandniex. Wara l-kollass tal-Unjoni Sovjetika, l-Ukrajina hija pajjiż indipendenti. Sewwa. L-Ukrajina għandha id-dritt illi tażel f'liema setups, f'liema organizzazzjonijiet tidħol, mhux m'għandix għalfejn toqgħod titlob il-permess di tar-Russja
Tidħolx fl-Unjoni Ewropea, tidħolx fin-NATO li hija organizzazzjoni difensiva. X'inhi r-raġuni għalfejn Putin ma jridx illi l-Ukrajna tidħol fin-NATO taf għalfejn? Illi meta jrid ikun jista' jinvadiha. U dan huwa argument li jien għamilt anke għal Malta. In-newtralità meta inti jkollok superpotenza bħalma hija r-Russja li tara in-newtralità bħala djufija, sarraħ rasek, ir-Russja mhux meta tħares lejn Malta ma tgħidx dawn neutralità mela dawn huma ħbib tagħna ma tgħidx hekk. Tajt dawn neutral, meta rrit nata su noħodhom hekk f'sekonda. Għax l-eżempju tal-Ukrajna jkaxkar issa. Ma nistgħux nibqgħu ngħidu x'ħankunu neutrali aħna. Wayne, ħanaddi. Ħankunu safe mis-superpotenzi kollha. Mela ħanaddi għal Malcolm, għax Malcolm qed joqmos. Ħani, le, ekku. Jiena naħseb kont wieħed tal-bidunet jekk naħseb mhux minuta. Wayne, jekk għandek headphones biex hemm daqsxejn feedback. Waqt li nitkellmu aħna, jekk m'għandekx qod tinkwiet, imma hemm daqsxejn feedback. Alright, Malcolm. Mela, jien naħseb kont l-ewwel wieħed insomma li bdejt nitkellem fil-bidu tal-gwerra li til-gwerra fl-aħħar mill-aħħar qed irawħunnar li hu u l-Amerika u minn wara jew insomma jidhru li hu l-Amerika. Malcolm, sarraħ rasek li hu l-Amerika ma jridux il-gwerra. L-Amerika ċoe irriduha issa minna tibati issa nitkellmu fuq għadi. Daw, inti ma tistax tagħmel ftehim ma' xi ħadd. U jiena tajtek l-indipendenza bla problemi ta' xejn. U ftehimna fuq ċertu affarijiet u mbagħad taqbad tikser ir-regolamenti li supposta minna. U da xi pretendu daw li l-Ukrajna tidħol fin-NATO u tiġi eżatt border mal-Russja. Niftakru aħna x'kienu għamlu l-Amerikani meta ġo Kuba rridu jagħmlu l-missili u sew għamlu l-Amerikani. Intom taħsbu li kieku Malta għall-argument kellna nagħmlu nġibu l-missili nukleari jew ippuntati lejn l-Italja. Taħsbu l-Italja ma tiġix toqmos u qabli tinfadina u jekk tinfadina torta min ikun. Ta' Malta li morna nitsikawhom meta daw fl-aħħar mill-aħħar ma kienu qed jagħmlulna xejn. U hekk naraw daqsxejn il-history. Fil-verità li huma l-iktar pajjiżi li nfadew pajjiżi oħra. Mhux l-Amerikani, l-Ingliżi, l-Franċiżi. Ir-Russja kemm il-darba infadiet, eżempju l-Italja. Qatt, sa fejn vien. U postijiet oħra. Voldri hemm affarijiet li ġew ovvjament instigati. Issa jiġu instigati ovvjament tal-kumpaniji li jagħmlu l-armamenti tal-gwerra. Dak kif għal-bader ikun hemm equipment antik rridu jeħilsu minnu u jaraw fuq ma ħajtfgħu ħdejn imbagħad u jħallas għalih u jippruvaw ovvjament affarijiet oħra. Dej, il-problema ovvjament dejjem in-nies ħajbatu da dejjem in-nies. Tgħid mhux ħanaraw il-Parlament tal-Ewropa issa bil-votaw daw li jridu li l-armi tal-Ewropa jistgħu jużawhom ġewwa r-Russja. Ħanaraw lilhom daw jiġġieldu frontline mal-Ukrjeni. Inti Malcolm, onestament taħseb illi l-Amerika u l-Unjoni Ewropea kuntenti illi attakkaw ir-Russja bis-serjetà tajli ġifieri. Għalfejn ma batux negozjaturi. Għalfejn ma batux negozjaturi biex jinnegozjaw mhux il-poplu Russu. U ngħid Putin mhux il-poplu Russu. Imma ħanerġa' ngħidha. Nagħmlu differenza x'inha li r-Russi huma il-poplu Russu huwa vittma ta' Putin daqskum huma vittma. Fil-fatt ġew ir-rab ekonomija daw il-Ġermanja u l-Ġapan ukoll tant kemm huma vittmi. Issa, id-domanda tiegħek toħroġ bejn sempliċi ħafna. Għalfejn ma nbatux negozjaturi biex jinnegozjaw il-paċi. Ir-Russi fi triq ħalli tara kemm marret tajjeb l-ekonomija. ħanarġa' id-domanda tiegħi għalfejn ma nbatux negozjaturi biex jinnegozjaw is-sitwazzjoni flok nibgħu nibagħtu l-armamenti u neskalaw l-affarijiet tal-li mod li m'hemmx way back. Bader, taf meta marru jinnegozjaw, taf qalilhom Putin għallhom turi rebħa u jkun hemm il-paċi. Skont ċaduma. Kien hemm Boris Johnson. Irid iħalli xi ħaġa minn kull naħa. Issa xi ħadd iħalli xi ħaġa minn kull naħa, ejja nkunu onesti issa, jekk tiġi l-Italja u tinvadi lil Malta. Sawa tmur tinnegozja inti mat-Taljan tgħidilhom isma' tuni pajjiżi lura immaġina daw jieħdu Għawdex pereżempju. Sa tgħidilhom ħudu Għawdex għax iddeċidejtu li taqbdu toħduha ħalli tkun hawn il-paċi. L-ewwel nett f'dal-każ imma f'dal-każ ikun instigajna l-gwerra aħna l-Maltin.
Issa jekk ħadu Stigajna, le, ħadu ma lek stigajna xej, abdu Taljani, l-Ukrjani jekk għamlu. abdu nfadaw Malta, ma stigajna xej. L-Ukrjani jekk għamlu. differenti. L-Ukrajni huma stigaw l-Russja, Mela x'inhu, ma- nafu l-affarijiet kif jibdiet. Instigawhom kif instigawhom. Mela ma tista' inti jekk hemm ftejjem dak kien hemm il-ftejjem Għaxek jgħidu biex Russija Biex- ġiviri. L-ftijem. Ara. Inta għadda kif semmejtu l-ftijem. Taf kamila u għedrim ta' Putin l-Ukrajina li jarġa joħodha taħt ideħda. Ilu jgħid li rrit jarġa. Jekk kienu qegħdin baggardi ma biex ton jħodha. Ħanek korreġu, Russja hija l-ewwel pass. Wejn, ħanek korreġu xi ħaġa. L-Ukrajina hija l-ewwel pass. Wejn, ħanek korreġu xi ħaġa. Hawnhekk qalu li r-Russja qatt ma invadiet. Tajjeb niftakru l-ewwel nett il-Poland. Tajjeb. Georgia. Għandek Finland, għandek il-Ballistic States, Afghanistan, Georgia u issa l-Ukrajna. Ġifieri din invadiet. Ot kemm għamlu l-Amerika u l-Ingliżi u Franza. To be corrected. Dak kienu fi żminijiet li kien hemm issues backguarding ngħidulhom, backguarding my security, my safety. Issa jekk kien qed nara li hemm pajjiż neighbor miegħi qed jiġi bil-Malti jista' Ma il-fatt ta' Poland, għax naħseb din li qed tibża l-Ewropa, lek insemmejt Poland mod ġenerali. Taħseb l-Ewropa qed tibża li ħajġu l-istess ħaġa bħalma ġara fi żmien Hitler ħanejdek. Messa Poland, mhux anka Poland jibgħatu l-ajruplani tagħhom. Poland qegħdin. Ġo l-Ukrajna biex jgħinu l-oħrajn. Inti mhux awtomatikament tħallġu gwerra. Allura issa fix-xejn jonfadihom liħor jew jibgħat erba' missili. Tipprovokani, tipprovokani, tipprova tisfidani, tipprova tagħmel minn kollox. U mbagħad nirrispondi b'maturità nisma' ngħidlek isma' iqaf. Jiena ddaħħal. Ġifieri intom qed tgħidu illi l-gwerra li hemm naħa tal-Ukrajna qiegħda saret minħabba li r-Russja qed tibża illi n-NATO ħatidħol fl-Ukrajna. U minnaħa l-oħra qegħdin jgħidu illi qed tieħdu l-Ukrajna u di ħatkun replika tal-gwerra tan-Nazi tipo, tal-gwerra dinjija. Ma kienux it-tankiet tal-gwerra lejliet meta Putin attakka wara l-bib tal-Ukrajina, kieku ma attakkax. Kien hemm ġimgħa jew 15 dak iż-żmien jekk tiftakru, dat se taraw l-news. Għal t-tort tan-NATO. It-torta l-Ukrajna jew inkella tal-politika tagħha. Kemm ilu l-iftim? Kemm ilu l-iftim? Jekk l-Ukrajina għandha l-ambizzjoni tidħol fin-NATO, x'jien daħħal Putin man. Hemm iftehim. Daħal Putin. Tagħmel ftehim tiksru l-ħeli. Putin jgħidlek ara tidħol fil jekk Malta tidħol fin-NATO. U jiġi Putin jgħidlek ara tidħol fin-NATO għax ninvadi. Differenti. Minuta wejn. Daw qegħdin jgħidu wejn, daw qegħdin jgħidu illi minħabba l-fatt illi kien hemm it-trattat ta' Minsk unkiser, sewwa unkiser, allura Inkisar mir-Russi wkoll ta' ġifieri. Le, bil-bidu minn rasa mal-bib. Kif inkisar mir-Russi? Jiġifieri ta' Kuba. Russi suppost kellhom jiddefenduhom. Jiddefendhom kontra min? X'ħadd iddefendihom ma kienu armaw kontra. Ir-Russi labuhom l-Ukreni ħadulhom kieku kellhom kieku żammew il-missilu nukleari l-Ukreni Ziggy kien jinvadihom Putin. Ġifieri li qed jgħid wejn, ġustament, li qed jgħid wejn qed jgħid. Isma' dawn ħadmuha minn qabel li ġabrulhom il-nuklear u tafgħu fil-Russja. Kemm ilhom miġbur naħseb ilhom 20-25 sena? Allura f'25 sena issa ġieda mhux invada. Isma' il-verità Putin ilu jgħid li law ħaġa Putin ilu jgħid li l-fatt li sfaxxat l-Unjoni Sovjetika kien l-ikbar xejdu l-ikbar katastrofi li qatt għaddiet minna r-Russja. All right? Ilu jgħid li jrid jerġa' jibni l-Imperu Russu. Ilu jgħid li għandu fissazzjoni fuq l-Ukrajina li jerġa' jagħmilha parti mir-Russja. Ilu jgħid snin ilu jgħid li jrid jerġa' jagħmel l-Ukrajina bħala parti mir-Russja. Ovvjament għandu fuq 70 issa tiqrob lej 80, tajjeb, jgħidlek jekk ma se ninvadija issa ma ninvadija qatt. Qabad beda jsib l-iskużi kollha banali tad-dinja li biex jaqbad u jidħol fiha. Ovvjament dawk kellhom revolution għax in-nies
Ovvjament kienu xabaw minn Janukovic. Jekk hawn xi ħadd. Jien idilli minuta, ħansaqsija. Putin kif kien jaħdem? Putin kif kien jaħdem? Kien joħnoq id-demokrazija ġol Ukrajina billi jimbotta president li huwa favorih, kellhom il-Janukovic dak iż-żmien. Daw daru kontrihom il-poplu Ukren għax ridu d-demokrazija, kien hemm l-Orange Revolution, tajruh bdew jagħmlu l-elezzjonijiet. U mbagħad Putin beda jgħid illi għax daħlet is-CIA wara daw x'interesshom mill-Ukrajina u s-CIA. Jekk ma taqgħodx. Li dak kienet jitlef il-kontroll tal-Ukrajina u qabad invadija għax għamilha tiegħu. Da ma jridx illi l-Ukrajina ixxaqleb lej l-West. Bl-istess raġunament, wejn, li ju, kull partit li għaw ġol Ewropa li jixtieq ikollu tal-Unjoni Sovjetika. Mela, minuta. Li qal wejn. Issa wieġbu. Li l-biċċa tax-xogħol għax kellha tinfittxa naf li qaleta. Ma torbot mal-Minsk Agreement. Il-Ġermanja, il-leader dak iż-żmien Angela Merkel kienet qalet speċi illi tammetti illi l-agreement kien biss servi temporanjament biex jarbaw l-Ukrajna. To freeze the conflict rather than resolve it. U hemm iktar. Di qalet aħna. Dak li batlek l-artiklu. Qalet aħna. Qalet aħna ridna ntawlu. Ġifieri x'inhi di? Qalet ridna ntawlu aħna biex nilħqu narmaw l-Ukrajna. Mela dak ftehim ta' paċi li rridu l-Ewropa. Ġifieri maħduma l-Minsk Agreement mhux min-naħa tal-Ewropa. U l-Ewropa qed tistqar l-iktar bniedma li personalment ninżal l-kappell għax kif kienet l-Ġermanja f'idejha. Margaret Thatcher daw jafu li isma' Putin mhux 1000 ġurnata ilu ta' invada l-Ukrajna, invadija fl-2014. Meta qabad uħal Krimea. Imma Krimea kienet ta' storja oħra. Imma ta' storja oħra. Jekk ħanibdew minn hemmhekk hemm storja oħra. Russi u kienu qegħdin għalfejn ħal Krimea, Putin mhux ċuċ, għax dawk kienu sabu l-gass l-Ukreni fis-Sea of Azov, all right, daw kienu sabu, daw kellhom spekula. Ovvjament, l-Ukreni kienu jużaw l-Amerikani biex sabu l-gass, kienu jużaw kontratturi Amerikani biex ifittxu għal-gass ġol Baħar ta' Azov, sabu l-gass ma li sabu l-gass. Da ġennen għalfejn għax is-saħħa tar-Russja hija il-kontroll fuq il-vit tal-gass ġol Ewropa. Malli l-Ukreni sabu l-gass ġol Baħar ta' Azov, all right, kienu jużaw kontratturi Amerikani, tant hemm depositi ġol Baħar ta' Azov ta' gass, illi hemm iktar depositi milli hemm ġewwa r-Russja. U l-Baħar ta' Azov, l-ownership tiegħu huwa min għandu l-Krimea taf inti, pereżempju Malta għandna dik il-famuża is-Sard Zone tal-immigranti illegali li jridu nsalvaw. Taf kemm għandna baħar kbir, aħna mad-dawra tagħna. Daw għandhom il-Baħar ta' Azov. Kieku bdew itallaw il-gass daw, l-Ukreni kienu mela jingħaqdu ġon NATO biex tkun taf naqra l-background tagħha di. L-Ukreni kienu jingħaqdu man NATO, jingħaqdu mal-Unjoni Ewropea. Daw jibdew jissapplajjaw il-gass lill-Ġermanja, lill-Svizzera, lill-Italja, lill-Franza u x'jiġri mir-Russja ma tibqax b'saħħitha għax il-vit fuq il-gass. Kieku ġarek sarra ħrasa kien votaw għal-Amerika. Ma ħanajdlek ħanajdlek hemmhekk ħataqa' fin-nassa. U għod attent minna din. Li l-gwerer kollha tiqumu mħabba l-ekonomiji. Mhux mħabba l-poter. Le, il-main factor huwa l-flus. Il-main factor u mħabba l-ekonomiji. Ħajja nitkellmu fuq l-Ukrajina mela. Semmejt il-gas. Bader, nikorreġik, mhux ekonomija, hija ġeopolitika. Naqbel miegħek il-ġeopolitics, ma l-ġeopolitics mħabba ħafna minnu s-saħħa Sal-2014, minuta, sal-2014, anke s'issa, x'kienet qabel issa ara naqra kemm spiċċa dawru mal-ħajt Putin, x'kienet qabel? Ara tajdu li nofs kelma żejda, hekk kien jgħidulhom Putin lill-bqija tal-Ewropa, għax nagħlqilkom il-vit fuq il-gass, u noqtlolkom in-nies tagħkom bil-kesħa fix-xitwa. Malli da induna li l-Ukreni sabu l-gass, ġeopolitikament da induna li mhux se jibqa' b'saħħtu bħalma kien qabel,
Għax bħalma kien joqgħod jeddet fuq il-gass, issa nies jgħidulu sma' l-Ewropej jgħidulu l-Ġermanja tgħidu sma' x'importani bil-gass tiegħek sieb, jien għandi biżżejjed mill-Ukrajna u tituli irħas xorta. Fimt, jiġifieri da rid jibqa' da għadu bil-mentalità ir-Russja. Malcolm jaħseb li r-Russja hija x'ismu superpotenza tad-dinja, ġifieri ikbar mill-Amerika u miċ-Ċina. Daw l-ispiża tagħhom fuq il-militar tagħhom qabel il-gwerra kienet inqas minn dik tal-Ġermanja ta' ġifieri. Ġifieri daw li għandhom ir-Russija għandhom il-kwantità fuq il-kwalità, vera. Għax daw jistgħu jitfgħu mijiet ta' eluf ta' nies jibqgħu ġejjin minn imkien u jibqgħu jattakkaw. Imma hija bħala ekonomija ma kienx sejra tajba dak ekonomija minn Russia Today. X'Russia Today daw għajmin daw rapporti tal-IMF daw qabżu kemm il-Ġapan u kemm il-Ġermanja sejra tajjeb l-ekonomija. Eluf ta' jobs qed jintilfu kuljum. Il-komponent tal-Volkswagen 5 fabriki Allura, aħna daw l-Amerikani. Ngħidlek żgħira ta' l-Amerikani. Ma nagħtix l-impressjoni li r-Russja mhux importanti. Potenzjali llum il-ġurnata mhux bin-nukleari. Il-problema. Tant jgħaddaru mal-ħajt Malcolm li issa tixtieq jgħadded bil-bombi nukleari. Hekk irridu nisimgħu il-medja tagħna sewwa tal-Ewropa mela l-ewwel qabel kollox l-ewwel ħaġa l-għamlu iċċensuraw il-medja Russi kollha. Ħalli aħna dejjem nisimgħu ampjena waħda. Jiena fil-bidu l-ewwel tliet xhur tal-gwerra. U għamlu sew. Għamlu sew ngħidlek għalfejn. Noqgħod nisma' l-mezz bil-mana fil-ċensura ta' Steve. U mhux qed tagħmel fil-ċensura. Taf x'inhi r-raġuni mela Putin għala il-vit fuq is-social media fuq il-medja barranija kollha ġo Russja ħalli jkun jista' jibbrainwash jan-nies tiegħu. Alright, u pretenda li ħajqabbad xi Russia Today u jqabbad il-channels tiegħu daw li jitkellmu bl-Ingliż. U joqgħod minn għalih jitfa' l-propaganda tiegħu biex joħloq l-inkwiet fid-demokraziji. Le, ma sawa demokrazija allora. Putin m'għandu l-ebda rispett lejn demokrazija. Il-Prim Ministru l-Presidenti temps jgħidilhom joqgħod żmien bihom għax dawn jitilgħu jerġgħu jitilgħu. Mela sewwa. Mela allura mela inti tinvadi pajjiż li mhux tiegħek. Mela inti tagħlaq il-vit, alright, tol-libertà tal-espressjoni ġo pajjiżek u tippretendi li l-medja tiegħek toqgħod toħloq l-inkwiet u l-problemi Mela aħna allura taqbel li niġu bħal Russi. Neħżina ma biex tajjeb. Ma ġewx bħal Russi, ma ġewx bħal Russi. Il-medja tar-Russi biss, il-medja ta' mhux il-medja tar-Russi, il-medja ta' Putin biss. Taqbel il-medja manipulated. Isma' taqbel il-medja manipulated jew le? Isma' l-medja taqbel il-medja manipulated. Il-medja mhijiex eġemona. Ġifieri il-medja mhijiex sempliċement Ismani, il-medja minn fejn titħallas. Ġifieri aħna il-medja mill-kapitalisti kontrollawhom. Ġifieri hemm ħafna issa inti tiddeċiedi min joqgħod jisma' l-Fox News biss, ovvjament ħajibni ċertu forma mentis. Min ħaj jisma' CNN biss ħajibni ċertu forma mentis. Min joqgħod bħal Malcolm joqgħod jisma' Russia Today biss. Ma nistax nismaħha. Jibra jaħseb li Russi biss huma salvazzjoni tad-dinja. Taqbel il-medja illum il-ġurnata manipulated u controlled for certain agenda? Le ma naħsibx ta'. Dik il-provi. Jien nipprova biex nitgħallem. Mux dejjem jirnexxieli għadnu bittijaj, niprofa nisma' kollox bħalma nisma' Super One. Ġibet tisma' Russia Today? Tisma' Russia Today ukoll biex tkun Minuta. Dinja jew qed nisma' Super One taħseb li n-nazzjonalisti bissuma. Tisma' Russia Today inti wejn? X'inhi? Tisma' Russia Today? Nara l-website. Issa ħanejlek ara, il-problema aħna l-medja tagħna. Ġifieri jara l-website. Minuta, u wejn għaddukom il-konferma. Għaddi ma tjarajtu. Minuta, issa konferma. Le, fuq dak li tqaddi ġa. Ejwa, ma wejn il-konferma li jara il-website tal-Russia Today. Mela, anyway, qed jinforma ruħu b'xi mod. Tajjeb, ma titqajt jipprova jisma' żewġ niepen. Issa li jiena naqbel magħkom ġifieri hawnhekk li jekk għandna ċensura tajjeb fuq l-istazzjon Russu, jiena ma naqbex magħha, jiena rid nisma' iż-żewġ niepen. Issa ħażaw tajjeb. U din mmorru lura għall-gwerra li kellna tan-Naziżmu illi jekk ġara u kien hemm min dak iż-żmien
xi djar insomma tal-Pubblikar żgħir fi Franza kien qiegħed jagħmel Mein Kampf jaqelbu għal-Franċiż biex in-nies jafżhom x'inhu ġie għalihom. Da, u kienu insomma fitxu Hitler dak iż-żmien u ma ħallix ixandru. Ġifieri aħna qed nagħmlu bil-maqlub. Ma nħallux il-medja Russa tixxandar biex in-nies ikun jafu x'hemm. Allora jien ma naqbelx maċ-ċensura. Ġifieri ma naqbelx maċ-ċensura. Mario, din l-istess u naħseb ħadd tasal għaliha di. Din l-istess. Issa kulħadd qed jiskandalizza ruħu għax l-Ukreni tisparaw lura ġol Russja. Taf kemm ilhom ir-Russi jisparaw mir-Russja ġol Ukrajina 1000 ġurnata men. 1000 ġurnata. Għax l-Ukrajina tiddefendu ruħhom jisparaw lura lejn launchers li tisparawhom mir-Russja. Qed niskandalizzaw ruħna. Ma ħaqhomx jiddefendu ruħhom l-Ukrajina. X'kienet jagħmel int Putin tajjeb. Il-poplu sovran għandu dritt jiġġieled għall-libertà tiegħu b'kull inkommerċ u mod. Soldati tiegħu daw l-Ukreni tawħ xeba u tafawhom kollha lura malli jazzardaw jidħlu biex jismu bil-kanuni bit-tankijiet tal-gwerra kisrulhom kollox l-Ukreni lill-Russi. X'għamel da? Qabad il-missili ħallihom fuq il-border fuq in-naħa tar-Russja u qed jispara ġol Ukrajina u jippretendi li l-Ukreni ma jisparawx lura minn fejn ġejjin il-missili. X'tippretendi skużi ta'? Dal-għodu smajna l-bieraħ. Xajdulu, spara fuq il-xismu, fuq il-power stations għaw tal-Ukrajina, miljon persuna minar dawlu ilma. Alright, ġifiri da, inti tipretendi l-Ukreni tħalluħ joqgħod imur jispara. Minuta mek għan saqsik d-domanda. U stallaċċa ma dik li ħatajt inti. Għandha dritt l-Ukrajina tiddefendi ruħha jew m'għandix? Ħanejlek jiddefendi ruħu, kulħadd għandu dritt. Però ħadbat il-konsekwenzi wkoll. Jiena jekk inkun qiegħed barra sewwa u għall-argument nintaqa' ma' Mike Tyson meta kellu 30 sena fl-aqwa tiegħu. U mmur noqgħod nitbaħna ma' wiċċu u ngħidlu isma' ħin ngħidlu hawn qiegħed Malta ta' ngħidlu nagħmlu li rridu da. Jgħidli isma' sieħbi jgħidli titlaqlem. Ngħidlu le ta' mhux ħanitlaqlem u nċabċab l waħda ġo wiċċu. U dajtejn straight u jaqsamni fit-tnejn. Ta' menu t-tort. Tiegħu jew tiegħi. Lellu x'għandu xi jaqsam. Efemni l-argument. Mario, taf x'inhi di l-verità? Immaġina jiena u inti ġirien u għandna xulxin. Sewwa nobodu li xulxin. Jiena u inti ġirien. Tajjeb, jien noqgħod hemm mal-paċi ma nagħmel xejn, għall-kwiet, ngħaddi bħajti normali u inti bis-center inti qiegħed fuq il-bejt tad-dar tiegħek bis-center. U għal 1000 ġurnata sħiħa tisparali tolqotni f'subajja, tolqotni f'widnejja, tolqotni f'idejja, tolqotni f'saqajja, tolqotni għandna f'sidri, u mbagħad ġbin. Ġifieri jien u mbagħad li ħadd ikkriminalizzani għax naqbad noħroġ għandna mmur naqbad nixtri center mennu nisparalek lura x'dejjaqtni. Issa stenna. Hawnhekk għandna mistoqsija għalik ma wejn. Il-fatt illi l-Ukrajna qed tuża it-teknoloġija li ġem tal-Ewropa, tal-Amerika, tal-Ingilterra, tal-Ingliżi. Għaxan punt kruċjali fuq dik. Il-missili li mbagħtu long range missiles huma tal-Ingliżi u l-Amerikani. Il-punt tiegħi joħroġ hemm. Min l-iktar wieħed li issa jbagħti jekk alla ħares għaddak jiġġenjun jagħmel isparatur. Issa. Allura. Dik il-mistoqsija. Minuta. Dawk iż-żewġ nisa li minn għalihom qed imexxu huma rufjani tal-Amerika. Sewa, imma jekk dawn għandhom jekk dawn għandhom il-long range missiles, tajjeb, u dawn qegħdin jitħadmu mhux mill-Ukreni, dawn mhux trawhom jew tawhomlhom, jew tawhomlhom jew trawhom, ngħidlek għandhom kull dritt. Jien jekk għandhom kull dritt. Ħanispeċċa d-domanda. Dawn qegħdin jużawhom il-long range missiles, però ma rridux ninsew illi da qegħdin jużawhom bis-saħħa tat-teknoloġija li qed ħaddem l-Amerikani. U l-Ingliżi, ġifieri mhux mis-sela li nistambuli nispara, jien qed nispara bis-saħħa ta' wejn il-programma ħieli nuża satelliti ta' wejn u mbagħad taqa' fuq ir-Russja. Argument li qed jagħmlu r-Russi. Imma argument ġifieri. Ilhom jitrejnjaw l-Ukreni biex jisparaw l-attakant. Ilhom sentejn ħaddejn jitalmu fuq l-attakants biex jisparaw. Din hija ballhom fuq Londra. L-F-16 Mario. Din hija l-F-16 id-Daniżi u l-xismu u l-Olandiżi
kienu ilhom lesti biex ituhomlhom dawn minn dejjem laqas kienu jużawhom għax dawn qalbu fuq l-F-35. Issa, Kienu din hija għalulhom ejjew trenjaw, malli intom tkunu trenjati ġo Danimarka, ġo l-Olanda, ġo l-Amerika, malli intom tħossulkom sejf li s-suqhom u tajruhom. Ibdew tajruhom, għalhekk issabdew tajruhom. Imma stenna. Għara kemm il-pajjiż semma. Wejn qed ħallat affarijiet qed naħseb fil-fema tiegħi u naħseb din mhux qed niftehmu. Inti jekk titrenja. Umbat mortu soqt il-vettura. Inti hawnhekk għandek xaġa differenti, inti għandek il-vettura illi qed inħaddimha jien u qed nitfaħħa fil-garax ta' ħadd ieħor. Ma inti qed tgħid inti li qed inħaddimha jien. Ġifieri, bil-fors il-long-range missiles ma jistax jitħaddmu. Muhammad meta kien ħejx F-16, l-Amerikani offrewlu li tuħu l-F-16 għadha pubblikament għaddek kull ma t-frawna li jkunu aeroplani jisom ta' toys, ma għandniex 100% kontroll, il-central control għed minn ġol Amerika. Da mux jina t-najdu, da maħatir il-long range missiles ma jistawx jaħdmu jekk l-Amerikani jew l-Ingliżi. Jena ċert ta' ġifieri li hemm xi servizzi segreti biex ma nkunx denialist. ċert li kuna tiġi fi klimna li daw skalaw l-affarijiet. Imma stanna waħda. Jena l-unika ma rix naqleb. Wejn, tiri sekonda. Kas li naf bih li hemm is-soldati huwa ġo l-Iżrael meta għamlu TAD system, it-TED system, għax ma kellhomx expertise literalment għax daw kienu darhom mal-ħajt Iżraeliti ma kellhomx expertise. Biex jinterċettaw il-missili mill-Iran. Dik l-unika eċċezzjoni li naf li hemm Amerikani jew ġol Iżrael jew ġol Ukrajina. Issa l-qija tgħid li jisma' servizzi segreti. Ġol Ukrajina. Imma issa n-Nord issa ċert li jkun hemm imma mhux neċessarjament li s-sistemi kif qed jgħidu r-Russi li l-Amerikani u l-Ingliżi diġà qegħdin fil-gwerra magħna għax is-soldati diġà qegħdin fil-pajjiż u qed jisparawlna u dawn l-affarijiet. Imma issa ħansaqsi domanda għal-Bader u għal-Melki, mhux inti profana tal-avukat tax-xitan naqma kulħadd. Tajjeb, għalih għax waħda twassal l-oħra. Il-fatt li għandek is-soldati minn Nord Korea illi qegħdin jgħinu r-Russja. Tajjeb, alla dina mhijiex ħanejtek l-istess bħalma għandek il-long range missiles li qed isuqu l-Amerikani ħanejdu hekk. Mhijiex l-istess, allura l-Russi jistgħu jużaw il-soldat tan-Nord Korea. Imma dawn ma jistgħux. Int taħseb li hemm pajjiż jidħol fi gwerra ma jkollux nies li huma mixxinari? Merċenari jew qed jużaw? Mhux merċenari. Mixxinari daw. Kif merċenari? Dawn bawta minn dittatur tan-Nord Korea. Ma naħsebx li huma merċenari. Għax hawnhekk l-argument kulħadd ibidlu kif jaħseb. L-armi. Il-Ministeru tiegħu f'kull pajjiż x'ismu? L-armi. L-armata. L-armata. Taħt liema Ministeru taqa'? Tad-difiża. X'isima? Tad-difiża. Mhux l-attakk. Tad-difiża. Allura qed niġu fl-ewwel biċċa. Meta tibda tuża nies oħrajn minn barra l-pajjiż, m'intux qed tiddifendi. Aggression. Allura, qed naslu f'hemmhekk. Issa. Ġifieri s-soldati tar-Russi tad-difiża qegħdin jiddefendu lir-Russja għax daħlu fl-Ukrajna. Ġibthom biex part exchange. Ġibthom għax mixxinari. Ġibthom. Ġifieri qed tuża ħadd ieħor għal skopijiet tiegħek. Qed naqblu. Hemmhekk qed naslu. Il-biċċa xogħol qiegħda hemm. Il-gwerra ġewwa Ukrajina. Mainly, x'inhu l-ikbar parti tagħha? Skont wejn kif sar issa għax sabu l-gass. Jekk ma tafx l-affarijiet meta jien ngħid li gwerra kollha bbażati fuq ekonomija, l-Ukrajina kien toħroġ hija waħda Bader, mhux l-unika raġuni, hija waħda mir-raġunijiet. Ismani, il-geopolitics qiegħda mibnija. Naqbad nitfali lil nifsi jew nivada dak il-pajjiż, jekk hux politikalment, jekk hux diplomatikalment, jekk hux bl-armata, jekk hux billi nikkontrolla l-gvernijiet for my own benefits. Ħaniġu għall-Ukrajina. L-Ukrajina kien toħroġ 1/3 of the world grains. Ġifieri għandha dritt l-Ukrajna titfa' missili fuq Nord Korea? Tin ċans. Dak ma taqbiżlix minn waħda l-oħra, tagħmilx bħal Pepe Soppardima ta' kien jaqbiż minn soġġett tal-ieħor. Ħaj nimxu fuq dak il-punt, ħanejtek għala għax illum Taqtala fil-qasor. Mela, ħaj naslu għall-iktar punt kruċjali. Mela l-affarijiet huma economically iridu jiġu kontrollati. Ġara fid-dinja minn meta l-Ukrajna ma bqax tagħmel dak il-production.
il-konsegwenzi kulħadd jafhom, Mhux aħna il-prezzijiet, patejna. il-prezzijiet kif fuq min? Fuq il-konsumatur, fuq il-bniedem li hu individwali, li hu bil-paga, mhux il-bniedem li tibmih missila u għati wassal dik il-missila biex tasal biex timbieħ b'miljuni ta' euro u l-konsegwenzi tagħhom li pajjiżi tfarrak u pajjiżi taħt it-tret u pajjiżi jaħseb mit ħsieb ieħor. Issa parti minn il-gas. Il-grains hemm ħaġa oħra. Tafu l-Ukrajna kemm toħroġ ħadid fid-dinja? Kemm mimlija bil-ħadid? Int taħsib l-Amerikani post bħal dan ħajxeduh jew ma jridux jikwostawh għalfi provokazzjoni. Ġifieri qed l-Ewropa, allora jaqbilha takkwista l-Ukrajna lek trida parti mill-Ewropa. Għazbħajja tal-nisa Ukrajini li għedin fil-Ġermanja, il-rapporti tal-prostituzzjoni xa ċiġri minnom. Fax ma nistax bibin Mela zom, il-taxpayer Ewropew. Ġifieri biex. Zom. Aħna bħala Ewropa tnajdu u l-Amerika sewa, qed jgħinu biex jiddefendu l-Ukrajina. Ovvjament, nipretendi umbat. L-Ewropa provat tagħmel investiment. Kulħadd irid jitħallas. Li kollu preferential treatment umbat fuq il-negozju. Bidu l-provokazzjoni kienet hemm, mhux naslu għal dik il-gwerra, mhux il-wara noħodlok ġidek. Jew nitħallas tal-qed Titħallas ġidek, għad titħallas. Le, innamlek li jnat niddefendik. Issa jekk inti xi ħadd jattakkak, Bader, jekk xi ħadd jattakkak u jgħidlek isma' ħantik l-armi jiena biex tiddefendi ruħek, sewa int il-vittma. U mbagħad jekk inti terbaħ dik il-gwerra, nipretendi mhux qed norbtok, ma nipretendi li inti mbagħad tagħmel negozju tagħmel miegħi mhux mal-aggressur. Xew qed jgħid wejn, minn dak l-aspett ma mx tnejn jista' argumentaw, xa kienet niġi naqlaħħa u jiġi qed naqlaħħejn jiġi Melkem jgħid li Beder jien ħan nissapportjak. Hemmhekk jien obbligat li Melkem, issa jekux bil-kuntratti, jekux bil-obbligu bil-kelma. Qed niġu, però mela min wassal bil-provokazzjoni li qed naraw illum għas-sitwazzjoni kif inhi u l-konsegwenzi tagħha li ħejbenefikaw daw li waslu dik is-sitwazzjoni. Inkun naf li dan li qed jiġri u letteralment mħabba l-gwadan tal-egoizmu ta' ċertu nies. Li aħna l-lum ġurnata nafu li huma l-big corporate jew inkella l-x'ismu. Jiena naħseb. Ġifier jekk ir-Russja qed tinvadi l-Ukrajna mhux għax hemm raġuni ekonomiku wkoll. Ma ħanajlek ismani, Zambija biss ma jarmaw jekk naraw il-BRICS illum il-ġurnata. Permetti sekonda. Kuntent b'din il-gwerra taf, l-Ewropej tieħdu gost dil-gwerra li għaw bejn l-Ukrajina u Russja. L-iktar nis la tibatu l-Ewropej. The sooner li jkun hemm il-paċi, the better. Aħna at one point in time, il-Russja taf il-NATO ridet li Russja tidħol fin-NATO. Mela, wejn. Kien nixtieq nasab situazzjoni fejn Putin, ir-Russja tkun demokrazija u tipparteċipa fl-Unjoni Ewropea u tipparteċipa fin-NATO. Għandna eżempju ċar, kemm l-Ewropa u l-Amerikani ma jridux il-paċi. Tela Donald Trump. Dik vera. Donald Trump għalek nitla jena. Il-gwerra ħawaqqaf. Dik il-mistoqsa li. X'għamlu malli tela da wara ġimgħa. Taf kif irid waqqafaw il-gwerra? Jagħtina bħal ir-Russja illallu Le, mhux jekk ma żgura. Jekk ħanġib il-paċi u l-kalma u jekk ħanġib il-paċi u l-kalma f'kontinent sħiħ bħall-Ewropa, jekk ħan n-nies intihom jerġgħu jistorjaw ħajjithom, għad ftar dat kost, iva naqbel magħha. Għax almenu xi ħadd irid iwaqqaf. Imma mhux niskala l-affarijiet tal-li mod ikunu ver. Saw, ġifieri wejn, ħasaqsi għal wejn. Kompli fuq dil-biċċa. Le, foltri daw. L-Amerikani ġimgħa wara li da ħall-Presidenza u qal jiena ħanaħdem għal paċi u waqqaf kollox. Qabdu taw il-long range missiles biex jattakkaw iktar l-Ewropa. Għalulom tistaw tattakkaw ġo Russja. Min bat il-missili u mal-Amerikani u l-Ingliżi. Għalek kifet jgħid Bader, hemm problema kbira ta' leadership ġoli ju. Għax dat jagħmlu l-affarijiet l-oħrajn u ħajgwadanju huma inti l-ongra bħala pajjiżi. L-Ewropej
Ma nistax nuża l-kelma bil-Malti propja. Tista' kif trid. Le, ħjalja. Blajna wieħed minn hawn il-faċċata. Sewwa fejn jidħlu prezzijiet ta' diesel, petrol, aħna maħniex qed inkunu iktar. Aħna mhux qed inbagħtu grazzi għall-gvern bil-sistema li uża tajba ħażina. Jew ħażina taħdem tagħna b'xi mod jew ieħor. Grazzi għall-gvern kif qed jagħmilha, imma l-komplament. Għandek il-pajjiżi tal-Ewropa daw qed jikrallaw finanzjarjament. U l-Amerika baqgħet għaddejja. Ġifieri, ħanajdlek waħda fuq l-iktar ħaġa li l-Ewropa bħalissa għadbati minna. Imħabba s-sorsis tal-enerġija u l-konsegwenzi fuqhom, fabbriki u kumpanija tifallew. Però ħanajdlek din, Macron kien marant Biden. Meta ġew sploduti iż-żewġ Stream 1 u Stream 2. Li sallum il-ġurnata m'hemmx investigazzjoni u kien hemm min fil-Parlament Ewropej għajjema mhux tsir investigazzjoni biex kun jafu. Ħadd ma seta però il-puċċa xogħol. Meta mar Macron għand Biden għadlu isma' aħna mhux flimkien. Aħna mhux kuġini jew ħbibi jew qed nirranġaw l-affarijiet. Għalfet it-tina il-prezzijiet tal-sorsi tal-enerġija ġifieri qed nitkellmu f'kull tip ta' qasam. Kważi 3 darbit iktar ta'. Issa għadna niftakru fi żmien tal-Covid li għandna 1 barrel kien $1. Mela dak il-kompella. Wejn, minnu taħsaqsik dil-mistoqsija, wejn. Imminti żomm, minħabba l-batija finanzjarja, allura tpaċi l-aggressjoni ta' dittatur illi daw u ma jħasra, bl-istess argumentijak. Biex invadi l-Avanzi. Trump u għedda ħajwaqaf il-gwerra. Għalfi batu l-missir issa. Putin dejjem u għacċajt l-demokraziji Ewropej u għad bizmin il-prezidenti u l-prim ministri għax daw jitilaw demokratikament għax u għad dittatura. Rajt ikun għammin jitħallu. Nishtin emnek fil-kamra mija kemmek. Imma nishtin emnek il-demokrazija sara titla ma ta' titla minn pajizek. Imma ħallih jinvadi pajis. U tajtu, x'kienet lodda li kien juża Putin biex ibbeżżel l-Ewropej? Dina ilkom il-vit fuq il-gass li ma tibqgħux tixtru żejt bl-irħis. U ġifieri da allura. U hekk iġlalhom l-Ewropej minn sħabhom? U minn sħabhom? Mhux minn għandhom. Ittieħ liċenzja biex jibda jinvadi l-Ewropa, ma tarax. Le, jinvadi l-Ewropa. Isma' li huma simpatizzanti tar-Russja Wejn, ħasaqsik. Li Putin ħajinvadi l-Ukrajina u daw l-Ewropej u l-Amerikani mhux se jaqbżu ħalluh jidħol, jisu xejn mhu xejn. U l-Ewropa uritu subajja tan-nofs, għamilt 2 sewa 3 għamilt ħalli ma nġiex bastas, alright? Però l-Ewropa uritu subajja tan-nofs lil Putin u qalt l-usma. Tista' teddet kemm trid bil-gass, laqqas seta' jippretendex daħaseb li ħajbeżza mill-ewwel bil-gass u biż-żejt u l-Ewropej jibdew jibżaw. U jagħmel l-Australijt ġol Ewropa. Qabżu l-Amerikani l-Ewropej inaqdu flimkien u bdew jgħinu l-Ukrajina u l-Putin faqawlu l-bużżieqa. Għax l-Ukrajina f'5 tiem u għaddejjem jilab. Minuta, ħasaqsem mistoqsija, ila ġel mistoqsija, issa qed nifhem il-Pepiozzo Pardi, by the way. Ħanejdlek, u tlieta, aħseb xi 6. Kien ikolli gwerra qaddisa ma' Pepiozzo. Ħanejdlek, Le, żomm, illa kruċjata u inti qaddisa kienet. Eżatt. Wejn, il-fatt. Isma' il-Pepiozzo Pardi nselmulu minn issa vera nimmissja l-programm tiegħu għax aħjar minn dawn l-imbarazz li tkunu bħalissa. Anke Melki infatti. Għax għalmenu kont Vera. Wejn, il-fatt illi f'dawn l-aħħar wara li tala Trump, tajjeb, eskalaw l-affarijiet. Sadina, dix lilja. Eskalaw l-affarijiet illi naraw long range missiles jiġu użati, insomma, fir-Russja, l-Ingilterra u koll. Ġifieri inti taħseb li din kienet parti mill-istrateġija jew għax tala Trump? Mela, le, ħana jekk żewġ affarijiet. Jekk taħseb li Trump ma jenhomx l-Ukreni, għandkom żball kbir it-tlieta li intom. Alright, Trump qabel ma tela Biden kien tom daw il-missiles, il-javelins. Kieku ma tomx dak l-eluf ta' javelins l-Ukreni b'xejn mill-flus tat-taxpayer Amerikan, mbagħad eventwalment Ingliżi tagħhom l-enlos, ma kienux jistgħu jiddefendu lilhom infushom fil-bidu
Tal-gwerra. tal-xisbu tal-invażjoni. Taw. Ġifieri kieku ma kellhomx dawk il-javelins min-naħa ta' Trump. Ġifieri, kieku ma kienux setgħu jiddefendu lil nfushom, ġifieri taħsbux illi Trump. Dejjem ikun ftehim bil-pajjiżi, ġifieri. In the meantime tela Biden sewwa. Ovvjament kien hemm id-diskussjonijiet fil-Kongress l-aħħar ftit żmien. Kien hemm dik il-famuża 60 biljun pakket ta' 60 biljun li ġie votat bħala għajnuna l-Ukrajna. Tajjeb? X'qed jagħmel Biden għax jaf li ġej Trump? Ovvjament għandu id-dritt li jonfoq dawk is-60 biljun. Tajjeb? X'qed jagħmel? Qed imbotta waħda mill-problemi kbar li kien hemm kienet il-manifattura, għax aħna l-manifattura tal-Amerika kienet peacetime levels. Ma kienux qed ilaħqu mal-artillerija li kellha bżonn l-Ukrajna. Mhux l-Ukrajna biss. Biden ta' direzzjoni lill-Amerikani għallura isma' qabdu l-istoks kollha li għandkom intom issa. Huwa għaddulhom kull ma tifilħu qabel ma jitla Trump. Għax se jiġri wara Trump ma nafx. Issa m'hemmx garanzija li Trump ħajqbatu jarbija l-Ukrajna, ġifieri dik nistgħu niddiskutuha taħt il-xisbu. Ma Biden x'qed jagħmel? Għal-jiena għandi il-go-ahead mill-Kongress ta' 60 biljun, f'dawk is-60 biljun għandi l-istoks tal-xismu tal-armata tiegħi, ħantikom dawk u dawk l-affarijiet li qed jiġu manifatturati ġodda, nerġa' nistokkja l-armata tiegħi eventwalment. Jiġri dak li qed jiġri biex in the meantime sakemm jiġi biex jitla Trump l-Ukrendi jkollhom biżżejjed biex jiddefendu lil nfushom. Imma ma risponditilix id-domanda. X'inhi? Fimni, għalfejn issa tħanna f'di situazzjoni. Ħadd ma jaf se jiġri, la Russi u laqas l-Ukreni. Biden qed imexxi. Ġifieri dak qed jippretendu li f'xahrejn xiex, xi ħajġi da xahar. Le, mhux ħajabħu l-gwerra, ma li. Allura x'inhu mhux is-saħħa tal-Lerjus. Anzi, kissirek tal-Ukrajina mhux mela. Imma il-fatt li fl-aħħar xahrejn tipprova toħloq it-tielet dinija qabel jidħol Trump. Lex toħloq it-tielet gwerra dinija diġà sfatajnija di. Għalfejn jgħidu li toħloq it-tielet gwerra dinija għax l-Ukreni iddefendew ruħhom allura x'sparaw lura ġew Russja. Ma ddefendewx ruħhom. Fejn il-gwerra? Fejn il-gwerra dinija Putin meta nfada l-Ukrajna. Allura żemmaj. Qatt nnotaw l-istess xenarju ta' darba kien ġara 100 sena ilu meta bdejna l-ewwel pandemija. Mbagħad pajjiż okkupa pajjiż ieħor jew handover l-Ġermanja. Għall-ewwel gwardinija. Għall-ewwel u mbagħad kif skalat fit-tieni. All right? Isu l-istess xenarju. Mala, dajem imma l-biċċa xogħol with the difference of the names. Imma l-istess, imma ma tallimniex minn l-ewwel waħda kif le ma l-bieda qatt jitgħallem. U l-problema ta' darba qabel kien twaqqa' mis-sela li kien mimli esplosiv tista' tifqa' dar. Illum you can fight. Ħalejk qed ngħidu affarijiet, Mario. Is-soluzzjoni ta' kollha l mal-Amerikani, l mal-Ewropej, l Putin l-Ukrajna. Is-soluzzjoni ta' kollu huwa l-poplu Russu. Poplu Russu rrid jirrealizza. Mela mhux Putin iridu jqumu kontrih daw jtajhom minn hemmhekk. Il-problema Putin. Mhux min irid jqajjem il-gwerra. Il-problema Putin iva. Il-problema Poplu Russu huwa vittma jekk għada fil-qodem Putin taħseb isolvi il-problema. Jekk għada fil-qodem Putin. U mhux it-tfal ta' Putin. L-istess argument, jekk għadha jmut Putin. Tal-Ukreni. L-istess argument, jekk ġifieri għadha jmut Putin, l-anta tgħid l-affarijiet ħajjifqu. Ma nafx biħajħu. Jekk Putin. Ismani, jien naħseb jekk imut Zelensky għadha jifqu l-affarijiet. Per eżempju l-Medvedev. Jiena naqbel miegħu. Għax fehmni. Il-poplu Russu għandu jqum. Il-poplu Russu ħalek taf x'għamel Putin meta kien hemm l-oppożizzjoni tiegħu kienet qed tqajjem rixa. All right, l-ewwel leader tal-oppożizzjoni il-Boris Nemtsov qatlu. All right, u issa qatel Navalny. All right? Xi darba il-poplu Russu ħajġba minn dawn l-affarijiet. Dan huwa l-istorja ċirku vizzjuż. Esma' ħanejlek da. Xi darba, forsi ma tiġix mill-lum għal-għada, ma xi darba hemmhekk trid jasal. Aħna dejjem, jiena meta kont tifel.
Ir-Russi dejjem nisħżjena. Dejjem daw. Meta konna qabel kien hemm Meta tara, il-ħajt meta tara. u kienu jgħidulna daw mhux nies ċivilizzati Permetti. u daw. Meta tara. Meta Meta tara l-films. L-argumenti li jgħot jagħmel Putin biex jgħot jipprova għall-Russi kontra l-Ewropej. Jgħot jgħid Russofobja. Niftehmu fuq punti kruċjali. Problema Putin-fobja li hemm mhux għandna Wara Russofobja. d-tieni gwerra dinjija sallum il-ġurnata, l-gbarat, min irid jagħmluh xitan għamluh xitan u min irid mala, jagħmluh u xofja. Inti biex tagħmel. Ma dik il-propaganda dejjem taħdem. Eżatt. Biex ikollok Ejna għalhekk semmejt il-medja. Il-medja iħilsa, le, il-medja iffinanzjata biex tagħmel dak li jrid dak. Ismani, il-medja tiffavorixxi l-West. Fil-West. Jekk ma tkunx liberali, m'għandekx ċans li ħatejx. Imma Da bħala li qed jgħid wejn. Qed jiġri kollu ġol Ewropa. L-Ewropa fejn qed jirbħu l-far-right. Li hu li suppost inti aħna rajt qegħdin ġol li hu aħna pajjiż ukoll. Kull meta jitilgħu il-far-right jew xi ħadd jikkritika kif mixja Brażis, jaraw kif jaqtawlu rasu. Issa qabel bdejna dal-programm qed naqra għax fir-Rumanija tal-kandidat tal-far-right iridu jerġgħu jagħmlu l-elezzjoni. Immaġina diġra ġol Russja. Tella l-opponent ta' Putin u Putin jgħid li ħana ġram l-elezzjoni. Fodri da, kolħadd ovvjament ikun jixtieq jibqaddej fit-triq li jaqbadu, imma jiena nħoss ipokrizija kbira. Li fl-Ewropa nitkellmu ħin kollu fuq id-demokrazija. Malli ma taqbilx fuq xi ħaġa magħhom, jaraw kif jaqtawlek saqajk, bħal tiġi ċensurat. Jew tiġi ċensurat, għandna l-gvern tal-Ungerija, ta' Orban. Ta' ma jaqbilx mal-immigrazzjoni illegali, waħdu tista' tgħidġu li hu, eħen kollu jagħmlu l-sanzjonijiet, eħen kollu. Għandna saftit ilu għax issa tala Trump u Elon Musk miegħu, l-Ewropa bdew jiddiskutu biex it-Twitter jiċċensuraw ġol Ewropa kollha. L-Amerikani ma ċensuraw TikTok li kienet jitfal affarijiet live ta' kulħadd. Mela, rridu jiċċensuraw it-TikTok ukoll. L-Ewropa fatt li l-Ewropa. ċensur tolli rasaw. ċensura tolli rasa. Issa fuq il-medja li hija kontrollata, jien niftakar il-bidu tal-gwerra u kont nitħaqjin għax dak iż-żmien b'xi mod jew kien faċli toqgħod issegwi x'qed jgħidu n-naħa l-oħra wkoll. Jiena Putin kellu fl-ewwel 4 xhur kien mitxi 7 darbiet da. Daqqa jgħidu għandu hekk u daqqa għandu hekk u nista' rom ta' ħajmu tara fl-aħħar ħateqa fil-gwerra. Mhux talla ma mhix da, talla ħabbit ċart fiha daqs l-Ingilterra kollha. Diġà ġewwa li. Biżibilju ta' miżinformazzjoni. Voldiri. U l-isbaħ il-medja trid tiċċensura medja oħra. Li qed turi l-affarijiet bil-kontra tagħha. Ma qed tiċċensura xejn ta' ġibiex min irid jara. Hemm ħaġa waħda. Straightforward. Għandek l-informazzjoni tal-massa. Ekku. Intom taħsbu Putin ħajjeħu l-Ukrajina, ġifieri qed tgħid intom. Illum il-ġurnata l-affarijiet li għaddejjin bħalissa fil-Middle East u anke fl-Ukrajina. Ġifieri inti taħseb jekk Zelensky jgħid paddiħel Russu? Le, mhux il-punt hemm. Ma mlibda armata llum il-ġurnata on the ground can take over. Mem libda armata bil-fatti li qed naraw illum kemm fil-Middle East u kemm anke fl-Ukrajina, mem libda armata la ta' Putin, la tal-Amerikani. L-Afganistan ma jiex il-bot ħafna. Ġifieri inti qed tgħidli illi jekk Zelensky jaċċetta illi in-NATO ma tagħmel qatt bażijiet tagħha fl-Ukrajna, Putin jitlaq lura. Le, inna li qed ngħidu. Mario, in-NATO mhux kwistjoni ta' bażijiet ġol-Ukrajna ta'. Le, mhux għalhekk. Jridu għall-bażi x'għandna. Biex jiftħu uffiċċju. Jibgħatu l-emails. L-Ukrajina. Le, għaturi ċans. L-Ukrajina trid tidħol fin-NATO, ħalli tkun. Alright, koperta bl-Article 5, ħalli jekk xi darba kontra min u jattakka. Min kontra min? Tidħol fil-gwerra l-Amerika u allura mhux il-back garden tiegħu qed nitkellmu dik fiha. Alla sibtu il-NATO. Il-NATO tafu xi di, il-NATO. Wayne, raġuni kienet li meta l-Ġermanja tittagredixxi pajjiż wara l-ieħor. Ma kienx hemm unità bej il-pajjiżi biex jiddefendu lilhom infushom, dik kienet il-kwistjoni kollha ta'. Ġifieri Wayne, inti ġenwinament taħseb illi jekk Putin jitlaq lura u l-Ukrajna tidħol issir parti minn NATO
Tajjeb, taħseb li d-domanda. Illi n-NATO mhux ħatamel imbagħad bażijiet l-ebda bażi fl-Ukrajna. Jew tipprova tispandi f'pajjiżi oħra huma l-back garden li diġà titsemmew. Le, il-fatt illi tidħol l-Ukrajna tidħol fin-NATO. U n-NATO, ġifieri jiena din mistoqsija, u jekk jaħsebx illi n-NATO qatt ma ħatamel bażijiet hemmhekk ġal-Ukrajna. Irrelevanti, ħanajlek, l-ħaġa hija l-Ukrajina li tiddeċiedi bażijiet ikun hemm ġo pajjiż għax tindaħal l-Russja. L-istess argument tindaħal l-Ewropa. L-istess argument tindaħal l-Ewropa. Kuba għandha dritt mela l-armi nukleari. Bla ebda problemi Russi. Le, xumbat nagħmlu kulħadd jew għalħadd. Eżatt. Issa hemm ħaġa oħra. Eżatt. Le, għax għaliex ta' li qed jgħid Melkim. Ġifieri meta nafu ġara f'Kuba, meta r-Russja insomma li titfa' l-armi ġa Kuba, allura min-naħa l-oħra għadin din gwerra eterna qisha bejn Russja u bejn l-Amerika, sewa bejn NATO, iżda gwerra eterna ħadd spiċċa. Ġifieri l-istess ħaġa bħal meta fl-Ukrajna qed inqabluh ma dak li ġara f'Kuba. Mela għal wieħed tajjeb, għal wieħed mhux. U l-Ewropa mhux dejjem hekk. Jew tixtieba. Għadni il-punt li semmejt għadni ma ċarajtux biżejjed. M'hemm l-ibda armata llum taħt is-sema tal-Alla ma tista' tinvadi pajjiż ieħor jekkux fil-viċin jew anke fil-bogħod. U dan rajnih ċaru tont. Kemm minn il-gwerra tal-Unjoni Sovjetika kontra l-Afganistan. U sallum il-ġurnata. L-Amerikani krajna l-ajruplani kif ħarġu, jiġifieri f'kelma qasira min qed jidħol b'armata ġo l-Iraq nafu kif inqedha. Mela xirid Putin. Le mhux Putin, qed ngħidlek, m'hemm l-ibda armata. Putin kull ma jrid ħadd mersaqlu mal-back garden tiegħu. Simple as that. Il-tankiet tal-gwerra kienu Isma' meta llum għandek il-long range. Għandek il-long range. Jien nista' niddeċiedi min ikun il-ġar tiegħi. Jekk Mario li jiena m'għandix demm miegħu, x'tara dar ħdejja da. Jien nista' naqbad ngħidlu sbak ħadd tiġi tixtri d-dar taħdejja naqbad nattakkak. Imma jekk Mario li m'għandekx demm miegħu u jaf li m'għandekx demm miegħu, jiġi joqgħod ma' ġembek u jarman kull tip ta' arma ġadaru, inti tgħidlu tieħu pjaċir bih? Jew jibda jagħmellek il-murtal dar. Jew kellha jagħmel sound system għandu. Ġifieri ma jużaħħux kontrija. Speċjalment jekk dari tiġi mimlija armi. Ma dik il-kwestjoni, da ġifieri, il-kwestjoni li daqgħet jibżgħu minn xulxin. Ja ħasra. Inti tippretendi l-Ukrajna wara ġew invaduti ma jkollhomx armi biex jiddefendu ruħhom jekk jerġa' jiddeċidi dan jinvadihom. Ġifieri issa. Taħseb lew xi ħadd ħajfettillu spara bis-sela waħda nukleari? Ma tallimniex. Konfera wasaq fl-aħħar. Ħanajdlek. Anzi, fil-fatt dak din il-biża tiegħi. Mela stanna. Wej, ħansaqsi għal daw. Intom taħsbu ġifieri l-gwerra l-missili nukleari Putin qatt ma ħajsparhom? Mhux Putin biss, ħadd ma jista'. Ħadd ma jista'. Ħanajdlek għala. Il-moment li Mela allura Suzi, ma allura li kull ma qed jgħid Putin illi huwa għandu l-armi nukleari u lesti jużhom u bla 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 u għamel. Taf meta jżagħhom. Taf meta jżagħhom. Mhux se jużhom daw. Le. Inqatlek ma jistax jużagħhom, ħadd ma jista' jużagħhom, però taf meta jista' jasal bniedem bħal Putin jużagħhom jew kwalunkwa bniedem, meta nara li nħanere ma laqinu kulħadd. Mhux hemmhekk il-biża' u dik il-biża' jekk int ħatara li int bħala Putin jew bħal persuna fi dik is-sitwazzjoni, jekk nkun naf li jien kulħadd ħejġi kontrija ħa nispiċċa nitkasbar. Ġifieri il-fatt li Putin wadda ballistic missile ġifieri fl-Ukrajna short distance. Dik li wadda bl-number 1 tista' tiflaħ 6 Ma wadda biex. Ma wadda biex bil-ovvjament. Għalfej. Għal-għaz wadda biex. Imma għalfej. U għada ċara. il-ċix. Le, din, dan massaġ li nista nasal. Issa, kull ma għamel, uri il-fejn il-kapacità. Fil-fat, waħda mill-affarijiet li mbagħad irridu nitkellmu fuqha, ma mlibda counter missile system ma la seta twaqqafa. Appuntu. Pero hemmhekk għandna punt kruċjali. Ma l-iktar pajjiżi li huma fil-viċin jista' jinlaqtu faċli u dak li qed il-bod jilħaq jilqaħħa għax għandu biżejjed ħin u żmien u
u distanza. Tgħid nafra fejn ġej inti illi l-pajjiż issa qed jafżaw illi għandek 36 Ta' 36 hours. U taf min għada. biex inti U taf min għada. taħżel l-ilma, eċetera, eċetera. Imma 36 hours jekk jitfa' missila nukleari u Nistanza mu min għada il-persuna li semmija. Ejda. X'ismu, ħanajdlek l-isem tiegħu tan-NATO. Battilek. Ma qegħdin jaħsbu li għadha jafża u mbagħad jitfa'. Min? Le, Putin fil-speech tiegħu li ma. Għax hekk suppost jafża ċivili. Putin għad fil-speech tiegħu meta għadda b'dik il-missila. Jekk hemm post li ħan nisparaw fuqu, ħanu għaddab, mħabba humanitarian reason. Bħabba ċivili. Suppost hekk qed jagħmlu. Ma dik ħanaqbdu mbagħad ukoll fuq. Niksemmija umanitarja. Mbagħad ġara. Għadilhom isma' fil-ħin li l-missila jivira bata, għadilhom isma' jekk il-mument li jasal li konna bżonn bil-Malti nwadbu missila, ħanatu għal raġunijiet umanitarji li n-nies jevakwaw. Issa, x'inrid ngħidu biha? Imma allora hemmhekk hemm 36 hours naqblu. Ma taħseb it-36 hours. 36 hours biex taħżal le, imma jekk ħajafża qabel. 36 hours, u nirriservajt l-ilma l-affarijiet kollha. Jafżaw għal tolqot. Żamm, fejn? Fejn ħan inħaba? Maħniex bħalu Svizzera li għandhom il-bankers qegħdin taħt l-5 star, maħniex qegħdin bħal dawk il-kompaniji li ilhom jagħmlu reklami. 5 star. U tħallas għalihom. Għax tara l-business. Come on. Għam industrija ġodda. Dawn l-industriji ilhom 10 snin jirreklamaw. Jekk trid taħt id-dar tiegħek nagħmlu lek banker iskont ħanajdok iskont iċ-ċiċri tiegħek. Ma dejjem joħolqu l-flus, u dejjem kienet. Ma toħloq il-flus fejn kulħadd jkun protett. Skuż dajba biex tagħmel flus. Le, ma ħalli gara. Nagasaki u Hiroshima kulħadd jaf kemm dawn in-nies ħajjin. Enti tara l-ipokrisija tal-Ewropa, meta da kulħadd jaf. 12-14 sena ilu, dal-BBC għamluh, mhux ir-Russia News. Kienu għamlu dokumentarju daw fuq in-Nazis tal-Ukrajna. Kemm alla ħala hemm Nazis hemm. Bl-armata b'kollox. Mela dawk skont l-Ewropa anzi tmur mezzola tgħid Argument banali fuq il-BBC jgħadda tgħidaw kull pajjiż għandu minoranza żgħira. Di mill-armata ta' Putin biex jara ma xi xreqbad biex ikun. Ejwa Putin anke l-BBC. L-BBC għandu. Isa kettajt, jiġi Putin, alright, jaqbad l-Admiral Kuznetsov u l-aircraft carrier jatas waħda u joħodna tajrit waħdek u jgħid għax ġo Malta hemm Norman Lowell u hemm Malcolm Sejkel u daw kollha huma tal-lemin estrem u xejdulu ħajinvadu r-Russja. Għandna problema bil-lemin estrem jew le? Minoranza tal-lemin estrem u għandu minoranza żgħira tal-lemin estrem. Għandna problema bil-lemin estrem jew le? Isma' Wayne. Iva, hemm problema ma' minoranza mhix ir-raġuni. Wayne. Mhix ir-raġuni. Sfortunatament l-Ukrajna dik hija skuża. Wayne, sfortunatament m'għandniex. Issa kettajt Malta hija ta' teddida l-Ewropa għax hemm Norman Lowell l-erba' ministri kollhom miegħu. Ħanejlek Wayne, ir-Russi n-neonaziżmu joħduh bis-serjetà ħafna ġifieri din. Di xtaqt tgħidha. U m'għandniex, sfortunatament m'għandniex il-Stephen Florian għax kien itħaddet sew fuq għadin. Tajjeb, Malta pereżempju ma nafx li l-Ministeru Russu kien, però Malta pereżempju aħna għandna il-empju Norman Lowell imniżżel minn naħa tar-Russi bħala neonazi. Daw niżlu bil-gazzetta li tkellem fih. Ta' pubbliċi. Norman Lowell biex ir-Russja tinvadi l-Malta, ma tagħmilx sensu. Ma daw fis-sala. Il-kas tal-Ukrajina ma hux il-problemi kollha li hawn ġol Ewropa. Prova Putin qed ipenġihom li huma l-maġġoranza li huwa Zelensky u l-maġġoranza u jiġġustifika jinvadi l-Ukrajina bħalma kien għamel Hitler tal-farrajt Ċekoslovakja bada jgħid li Czech Republic il-maġġoranza il-Ġermaniżi. Il-farrajt dejjem qed jiġu użati bħala skuża li tivvotaw xil daw għax daw iridu l-gwerer. Il-gwerer min qed joħolhom, mhux it-taparsi ċentru.
Jena jelli li u l-pader, Flim, għasna flim. f'kamel darba provaw iġelduna. U U Voltri li. Ara, l-argumenti li għamel Putin biex jinvadu l-Ukrajina huma redikoli. Issa, FMD. U jaħasra toqdu xtaqbdu magħhom, għax taqgħaċċajt U miegħu. mux għalek, Voltri. Mela, Imma- maħnista naslu biex naqblu mkien. diffiċ li taqbel. Insa. Zom, diffiċ li taqbel. Meta Maħnista nbidlu xejn, laqqas ta' ġifieri naqblu. forsi ninformaw Naħseb- għandhom bżonn ikunu jafu x'inhu. Naħseb iktar joħġu, naħseb mħawdin wara l-esimaw li għanna. Le, ħanejd, Was ma probabbli. jħorġux, u ħanejd l xin ir-raġuni. Meta bdiet il-gwerra tal-Ukrajna, naħseb 99.5% tal-poplu, għanajdu Malti, għax għaned Malta. Kolla favur l-Ukrajna daw kienu, u favur Zelenski, kważi Zelenski, jisak għandek. Il-Madre Jekk huwa Teresa. l-vittma Malkin, jekk huwa l-vittma x'tippretendi. Issa, Jiena Zelenski l biss konna f'minu qabel ma Russja issa. U l-problema Tara l-kommenti ta' nies. Jekk tara l-kommenti ta' nies illum, jien ngħidlek hemm iktar favur ir-Russja milli kontra dal-kummedjant lem. Isma' Għax in-nies qed jindonaw li ta' ma xferajiet il-paċi. isma' U laqqas l-Ewropa. isma' ħanajdlek Tkun waħda. fl-echo chamber tiegħek Malkin. Toqgħod tisma' li trid int. Ħanajdlek waħda. Femni, il-bicċa xoli li għam Marta naqafani din, il-fandek il-farrajt jaqbel mar-Russi. Naqafani, ġifiri. Ħanejdlek. Għax għanek il-farrajt u għane jonazi. Ħanejdlek. Però hemm biċċa xogħol. Laqdu Innu tajt. tal-farrajt Malti żgur u għal-Russja. Jina jekk kont farrajt, jien kont inkun frontline mal-Ukreni ġifiri. Ħannen li jemmel għal-Russi. Zom, hemm xi ħaġa li vera li għamilni. Meta daw il-Russi nizluni li bħala farrajt l-estent ta' il-barra daw. Mario, serraħ rasek li kon neonazi l-Ukreni u l-qas Russi mariduk ma saqajhom. Insomma, Ma ħane. Imma, zom, ħajja niftehmu fuq. Skont. Innu tajt. insomma, skont minn l-għadu għetern tijak, tifimni? Mela, kif laħaq Zelenski u spiċċa u l-President tal-Ukrajina, li aħna nafu l-backgrounds tiegħu x'kien dak il- Għala saħan kelmu fuq Izrael, emmek tinduna kif id-dur Ija, l-istoria. il-box kan ibqaw. Tajjem, eżatt. Għal, u ħallem netkelmu fuq. Jekk nħarsu lej Zelenski u kif x'kien u kif sar President, hemmhekk tibda tajt imma possibbli li pajjiż bħal dan f'sitwazzjoni bħal din m'għandix bżonn bniedem ta' ċertu kalibru politiku, diplomatiku u mela. anka knowledge biżejjed biex l-affarijiet iħarsu lilhom bi-strateġija għax aħna qed nitkellmu fuq clown. Meta tara l-bniedem meta laħaq President, għax kien popolari, ma kienx għax bniedem ta' xirtu stoffa politika jew ħadd ma qed jgħid l-Ukrajna għaddisin, niftakru daw l-oppożizzjoni tajjeb naħsewa minn nofs, ġifieri. Imma in il-podjiet, meta nara bniedem bħal dan minn clown tal-President għad imexxi gwerra. Imma sma il-loġik. Kif tgħid li tal-bniedem kapaċi ta' dak il-livell? Imma il-loġika tiegħek mhux qed tmur, mhux qed tkun ħanejdu hekk dritta, fis-sens inti ma jfissirx li għax għandek President tajjeb u x'inhu ħażin, ħanejdu ħażin, tinvadini. Le, ma kienx il-post, mhux il-post. L-argument. Le, le. Għajjam il-gwerru. Dik il-problema. Għajjam il-gwerru kif. Mal-Europa. Anka ġammaru fil-bidunet kif dit l-istoria. Ija, ma, jena nerġa' ngħidha. Int taħseb stat f'sitwazzjoni ta' gwerra bħal din. Kollu clown qed imexxi u jiddeċiedi u jaħdu l-deċiżjonijiet. Iwa, għax kollok lawx tagħmel tinfadi allura. Le, mhux qed ngħidlek. dak il-problema. Le, mhux qed ngħidlek. Jien qed ngħidlek f'sitwazzjoni kif inhu l-istat. Jinvaduna li Alla ħares l-Ukreni ma kellhomx persuna ta' stoffa bħal Zelenski. Ta' stoffa. Li jaqqat l-Ewropa u l-Amerika. Mala, mhux hekk. Jew wara għax iridu l-interessi tagħha. Mala x'inhu? Kontra Russja. Huma għadhomx, huma puxjaw. Le, żomm. Għax Putin ma sabx tapit u baqa diħel ġol-Ukrajna, sabad ma jibsa, dik il-verità. B'Zelenski Clown. U għax kummedjant. U daw l-affarijiet għal jgħam kummedjant. Minna li Putin li ħajerbaħ l-Ukrajna f'5 ijiem u għadu jilab hemm. Esma tal-ħames. Ekku, ħanedlek, ma tantx marru tajjeb ir-Russja qed iġibdu kontra clown u ilhom 1000 ġurnata. Esma, ir-reżistanza ta' clown. Nibda pajjiż illum il-ġurnata ma jista' jidħol fi gwerra on the ground u jirbaħ. Mlajru tista' tkisser tfarrak u tagħmel kemm intieru kemm bil-Malti bil-muscles. Imma il-moment li tinżel Imma ismani, il-poplu Ukren
Ijet, tajjeb jiġġieled bil-illa b'sakketa, meta jaf li għandu clown. Esma ħanejla. Fil-moment l-Ukrajina fis-sitwazzjoni tal-li all right? Int għandek bżonn bniedem ta' xirtu stoffa biex jeżel l-affarijiet. Mux taffa għandek il-poplu qed jiġġieled għalih da. U ilu għal-ġurnata jiġġieled kontra l-ikbar forza sippost tad-dinja, għax għandi dubbi. L-Ukrajna ġew mibjuħa fil-Black Mela Market. x'inhu? Ejja ħallini f'ġaħalla. Ma Għal-għan iġirdu minnu ma. ħanejlek ara. Esma, errax. Marċinari? Nixtieq nkun hemmhekk nkun nista' nirrispondi. Ukrjani ovvja li qed jiġġieldu. Imma esma, ir-Russian news taf għalfejn ma jridu. Imma qed iġirdu għal-bofu, qed iġirdu għal-bofu. Le, mux għal-poplu. Għal-bofu, għax jiena. Imma int għandek bżonn bniedem ta' xertu kalibru biex jiżen l-affarijiet. Allora għalfejn bl-istess argument il-poplu ma jqomx kontra il-poplu Ukren ma jqomx kontra Zelenski. Mela da ħajħalluh. Ġifieri ma jħallu. L-oppożizzjoni sparixxiet. Iva, ma jħallux ġifieri, jekk il-gvern Jagħmel jagħmel l-armamenti kollha fidek u l-armata fidek kif ħadik. Kieku kellek Mela għandek l-armata fidek, hemmhekk kien il-pajjiżi kollha li qegħdin maħkumin b'sistema dittatorjata. Bl-armata fidek, mela x'inhu? bejn clown, all right, kummedjant li taf qiegħed miegħu, all right, u aġent tal-KGB x'tażel. Għaxin kieku jiena il-fatt li mexxini xi aġent tal-KGB ma tantx tinżilli għasel ħanajdlek. Laqas il-clown tinżilli għasel għax il-pajjiż għandu bżonn jista' xertu stoffa. U kull ħaġa li tajt nofs kelma li tajt imorru jarrestawk mill-ewwel. Esma ħanejlek, l-Ukrajna. L-Ukrajna pajjiż korrott, pajjiż. L-Ukrajna wan kell għax aħna joqogħdu jajru l-Joseph Muscat daw ta' Mezzola. Sewwa. Imma dak jagħmlu huma l-Ukreni. Le, x'iferi jagħmlu huma ma sawa najar il-Malta korrotta. U bagħad immur ngħid li pajjiż korrott mid-darba iktar minn Malta. Ma l-Ewropa qatt ma qalet l-Ukrajna mhux pajjiż korrott. L-Ewropa Mezzola qalet ta' miljun darba kull meta jiġi Zelensky u toqgħod tanqu. You share our values. X'inhu huma our values? Il-korruzzjoni l-gejs saftet ilu daw kienu joqtluhom ukoll. Għax ġiet konvenjenza kif għal-bader, l-Ukrajna hija konvenjenza. Jiena wkoll ngħid jew Malta u l-korruzzjoni melkim. Ejja, mhux hekk. Imma mhux se nippretendi li jiġi pajjiż barrani u jiġi jsolvi l-problemi u ta'. Għara fuq tal-Ukrajna. Inti parti kbira li bbenjaw il-korruzzjoni ġol-Ukrajna dik hija issue. Li bbenjaw u l-estej daħlu l-Ukrajna ġol-Ewropa. Wieħed mill-iktar pajjiżi korrotti law fid-dinja. Imma issa id-dħul tal-Ukrajna fl-Ewropa hija storja differenti. Rumanija huwa pajjiż korrott. Ejwa, le mhux hekk. Imma ħanejlek daħlu pajjiżi ieħor fl-Ewropa. Ħanejlek għalfej l-Ewropa bbenjat il-medja Russi kollha sewwa. Hemm regoli fl-Unjoni Ewropea li jridu jimxu magħhom Ejja mela mhux jekk ma skont dejjem xi jaqbillhom l-Ewropa jagħmlu. Imma naħseb il-fatt ekonomiku. Ejwa, x'offja dik emmiet. U naħseb jekk nara senjuru niġi ara ħanejlek ara. Għax inti ara l-Ewropa bbenjaw il-medja Russa għax ovvjament ma jridux jaraw. X'qed jiġri fuq in-naħa l-oħra tal-munita. Bħalma forsi kif qal wejn ir-Russja ma jridux jaraw x'qed jiġri l-Ewropa. Imma hekk tneħżiena mhux wieħed tajjeb wieħed ħażin. Ġewwa l-Ukrajna sewwa hemm kemm trid videos voldi da tkun qed tixxi imur żagħżugħ. Jixxi mis-supermarket jaqbdu jiġu l-pulizija jiġbruħ jitfgħu frontline. Taf kemm hemm minnhom daw. Taf kemm ħarbu miljuni minn ġol pajjiż li ma tgħidx l-Ewropa aħna ħadna 1.5 miljun immigrant. Refuġġjat f'dal-każ telqu 3 miljuni lejn ir-Russja ta' daw li skont l-Ewropa ma jaħmluhomx. Mariupol fejn Mezzola kienet qalilna ħajamlu n-next Eurovision Song Contest li ħadu ovvjament ir-Russi jollhom raġaw bnewa daw. Marru fuq 150,000 Ukren lura jgħixu taħt ir-Russi. Da għadu għalhekk ma jridux li taraw il-medja. Essa mhux qed ngħidlek jien fi gwerra dejjem in-nies ħajbatu overall. Imma li Melki, Mario. Mela jiġu Taljani, pereżempju, jinfadu l-Malta u jgħidu l-Maltin baqgħu ġo pajjiżhom ta' taħt it-Taljani mela sew kollox sew. Marru lura tgħidlek. Marru lura. X'ġifieri? Mela l-Ukrajna. Darhom ġo Mariupol. Mela l-Ukrajna Malta jew.
fija daqs l-Ewropa kollha kważi Taqsam mal-argument bażwi. Jgħati ċabċa, jgħati pjaċir dax dittatur ħapaj. Enta f'xettejt ejsoluti fizmen Hitler. Jaqmur jarġa joqgħod taħt Hitler. Naraw sar minnhom in-nies li ħarbu minn pajjiżhom mill-Ukrajna. Ma nifhmekx, Malcolm. Suppost nafek bħala demokratiku. Jiena fil-fatt, jiena nemmen li kulħadd għandu dritt jisma' kollox. Inti ma trix ir-Russi jisma'hom, mhux jiena. Pjaċir li pajjiż imur jinvadi belt ġo pajjiż ieħor joħodha. Jekk għandek buffo tal-komedja u qed toqgħod bil-Malti s-saħħan inti għall-gwerra ħjera għalik imbagħad. Jien insaħħar il-gwerra jiena. Mhux inti għal Zelenski qed ngħid. Le, wiwa, ma jiena ngħidlek jien nixtieq. Jekk jimxi mad-direttivi li jgħidulu askara l-gwerra x'għandna bżonn. Li tagħmel sens tal-vittma. Li tiqaf, ħalli nerġgħu nibdew nagħmlu n-negozju l-Ewropa nistax tgħaddi minn ar-Russja hemmhekk naqblu. Da Zelenski. 100%. Da Zelenski il-ġurnata li l-Amerika tgħidha daqshekk għandha bżonn. Pajjiż li huwa mhux pajjiż, reġim ġo pajjiż ta' Putin li huma daw hellbent biex jinvadu ġo pajjiżi oħra u da jippretendi li aħna nqogħdu kwieti sempliċement għal-paċi, tamam lebda paċi. Meta l-West, meta kien hemm Chamberlain u beda jxajdulu tiftakar, beda ċab karta u għalla raftemna ta' mal-Ġermaniżi kull ma jagħmlu jieħdu nofs Czech Republika u Ċekoslovakkja isu tiegħu da Chamberlain, Ċekoslovakkja. Dik il-problema tal-koloniżmu. Għamilna l-paċi ta' maħer Hitler, x'għamel dak, qabad invada l-Polonja mbagħad. Meta inti għandek xajdulu Winston Churchill kien jgħidlek qatt ma tista' tpaċi kukkudrill u tistanna li jiklok l-aħħar, fl-aħħar jispiċċa jiklok xorta. Jekk inti għandek xi ħadd li huwa ossessjonat biex jibni l-Imperu Russu da, tittaqaflu mal-ewwel pass. Ħalli inti l-gwerra ma tibqax tispandi. Ir-Russja biss għandha Imperu. Fil-fatt Churchill waqaf għax qabel il-gwerra kellu nofs id-dinja. Ir-Russja biss kien. Jalla, ir-Russja terġa' tagħti pajjiżhom lura lill-Ukrajna, tieqaf l-ostra gwerra, inneħħu s-sanzjonijiet fuq Russja nibdew nagħmlu negozju mar-Russja kif konna nagħmlu qabel, hemmhekk irid nerġa' niġi Sanzjonijiet l-Ewropa tbagħti mhux ir-Russja. X'qed tista' wejn. L-Ukrajna taqbad uttilu, oħra jpoġġajnek pajjiżi oħrajn. Għamlu l-aħħar domanda. Għaxan kalla id-domanda tiegħda, ir-Russja biss tagħmel imperu. U mhux qatt jagħmel l-imperu. U l-imperu mhux bil-fors. Putin. Ħasaqsit id-domanda l-kulħadd. Il-poplu Russu jgħix minn paga l-paga jrid. Ħanamlu d-domanda l-aħħar waħda l-kulħadd. Tajjeb x'qed tistennew? Tajjeb f'dawn ix-xarejn li fadal. Tajjeb jew nanqas issa. Tajjeb ta' Biden insomma President. U wara xin jibda sinħu over Trump. Ibda inti wejn? Onestament ngħidlek xi ħaġa li m'għandix idea se jagħmel Trump. Assolutament. Għax ngħidlek l-istorja tgħidlek di. Ara, in-nies iddeċida ivvutaw il-Trump. Issa da kulħadd toqgħod tisma' l-medja l-Amerika kulħadd xajdulu, kif nagħmlu aħna wara tintilef elezzjoni, x'in-nazzjonalist fil-elezzjoni għax il-dak ma qdewx, il-dak ma liħu, kulħadd bil-pet hates tiegħu jipprova jimponi l-aġenda tiegħu għax Kamala tilfet minħabba hekk. Fejn qabel kulħadd kienet jaħseb li Kamala Harris ħadd kaxkru l-Trump. Spiċċajna bit-Trump issa. Issa Trump kulħadd jaf illi l-kelma tiegħu da ħajjajt li hemm bżonn jgħid biex jerbaħ l-elezzjoni. Ma nkunx sorpriż illi jagħmel totalment bil-kontra ta' dak li qal once li jkun fil-poter għax dax ma jinteressax bil-wedi li jagħmel. Ġifieri fl-aħħar bil-aħħar għalhekk għattilkom stennew naqra fuq l-Ukrajna se jista' jkun li jaqbad li jarmi l-Ukrajna taħt ix-xarabank u jtieħrebħa lil Putin, ġifieri ma nkunx sorpriż minn hekk u anke di l-kwistjoni tat-tariffi li beda qal ħajamel tariffi fuq il-Kanada u tariffi fuq il-Messiku u tariffi fuq iċ-Ċina xi ħaġa li hija sostenibbli xejn u ħatolli l-prezzijiet mod fenomenali ġewwa l-Amerika. Immaġina kull part illi jidħol ġol karozzi Amerikani huwa ġej minn Ċina ġifieri kemm ilhom tariffi ta' 25% ħajollilhom. Il-parts ġol karozzi Amerikani ġifieri by 25%. Jollilhom il-friġis kollha bi 25% għax inflazzjoni ħajoħloq da. Ta' bħal meta ngħidu hawn Malta naqbdu neħilsu mill-barranin kollha mbagħad il-meħan impjegaw. Nidu nollu l-pagi. Ħalabdu l-argument. Għal-jobs li kienu jagħmlu l-barranin
u nollu l-inflazzjoni u mbagħad kulħadd ħadd ma jibda jlaħħaq bil-paga għana ma nispajjeż tal-ħajja. Mhux saħħa mhux għax inkella. Però jien ma naħdux at face value. Jiġifieri jaf jagħmel affarijiet li jkunu totalment bil-kontra ta' dak li qal. Skont xi tkun is-sitwazzjoni qudiemu. Of dawn x-xahar li fadal, x'taħseb li ħajġri? Xahar li fadal. Qed tistenna eskalazzjoni tal-gwerra, tistenna. Le, ħanajdek dawn l-aħħar xarija, fadal kif għatlek l-ewwel u Biden ħajtih l-armi kollha possibbli li jista' jtih. Jiġifieri ħajqbad jidrejnja letteralment l-Armata Amerikana biex jgħin il-Zelensky u xejdu l-probabbli jtih ikollu armi biżejjed tal-ewwel 6 xhur tal-gwerra wara li jkun hemm Trump. Jiġifieri, mbagħad irid Zelensky jrid isaqqaf wiċċu, kemm Zelensky u kemm Putin iridu jsaqfu wiċċhom ma' Trump. U Trump ħajħollu jorbod il-gwerra tal-Ukrajna u l-Amerika kemm qed nitkellmu f'dal-podcast. Ġifieri ma temmenx li qed jaġġel biex daw ix-xahar li ġejjin isolvu l-problema. Naħseb jiena u mbagħad ħojxarek u ġib iż-żejt murżom mill-mel kemm jikkritika l-Ewropa li jekk Trump jekk Trump ma jissapportjax tinsix bħalissa mhux l-Amerika biss settejn l-Ukrajna sewwa, il-budget militari huwa maqsum bejn l-Unjoni Ewropea, jiġifieri jekk hemm 50 biljun qed tagħtihom l-Amerika qed jagħtu 50 biljun l-Ewropej il-pajjiżi kollha flimkien. Jiena nemmen li qed jiġri sitwazzjoni fejn speċjalment kif qed jgħid Trump qed jeddet li joħroġ minn NATO li l-Ewropa tolli il-percentaġġ tagħha ta' GDP bħala spiża militari, jiġifieri minn 2% ngħidlek jitilgħu anke għal 3% u 4%. U dak in-nuqqas ta' support li ma jtihomx Trump jiġifieri spiċċaw joħorġuh l-Ewropej, joħorġuh aħna mit-taxxi tagħna jiġifieri biex ngħinu l-Zelensky. Bader, idejk. L-istess mistoqsijiet għalik. Id-domanda tiegħi il-risposta tiegħi għadha sempliċi. M'hemm ħadd no one can predict what can happen. Trump fil-perjodu tal-kampanja tiegħu semma id-Deep State 56 jew 57 darba li dik id-Deep State qiegħed tikkontrolla fejn sejra l-Amerika bħala stat. U waħda mill-wedit tiegħu he will fight it. U dik id-Deep State kulħadd jaf li huma il-big corporates u dawk li huma master of wars, the factories jew whatever, biex huma tiħaxnu l-bwit fuq id-dejn nazzjonali tal-Amerikani l-ewwel nies u obviously is-sitwazzjoni ma nkunux nafu fejn ħatmur. Jew inexxilu Trump jiġġieled kontrija u jagħmel dak li wieħed li waqqaf il-gwerra, jew inkella jelbuh b'xi mod jew ieħor u jispiċċa kif qed jgħidu li ma żomx il-kelma. Ġifieri Deep State bħalissa qed jibża minn Trump mhux qed jibża Deep State kulħadd jaf kif jaħdmu. They are not clean people, they are dirty people. Ġifieri jekk nmorru flura fil-passat fl-Amerika u naraw min qatel il-Kennedy Mason. Full stop. Ħalli ma nkomplux. Għax ma naħsibx wara dan snin kollha sallum il-ġurnata pajjiż bħall-Amerika ma jafux min qatlu l-Kennedy, nieqaf hemm. Imma il-punt imbagħad kruċjali hu kif semma Wayne hu tajjeb. Ftit ilu jew sentejn ilu kien Macron qed idur l-Ewropa biex jagħmlu armata tal-Ewropa. Niftakru li Trump kien jgħid min mhux se jħallas għan-NATO mhux se niddefenduh. Ġifieri, is-sitwazzjoni hi li wasal iż-żmien dik għadha mezzola li kollha l-Ewropa l-armata tagħha. Naħseb issa hemm sitwazzjoni li intom mhux qed tikkontribwixxu għal NATO. Dan qed jgħidilkom jekk mhux se tħallsu fin-NATO tikkontribwixxu kif qed nikkontribwixxu aħna mhux se nagħtu kaskom. Hemm sitwazzjoni xejki, sitwazzjoni qed tkun naqra ħanajdek ma tistax tajt fejn sejra. You can't predict. Għalhekk you cannot predict, issa l-arħaġa u dik il-biżatijin personali, jekk inexxielu Trump joħroġ minn dik tal-Ukrajina u fil-fatt kien hemm rapporti li fi żmien tal-elezzjoni kien hemm biża' ġew l-Ewropa mill-leadership jekk Trump jitla' għax jafu li jista' jasal biex pull out. Jekk issa l-Amerika pull out, min ħajkompli di l-gwerra? Min ħajbqa' jkompli s-supporti l-ċismu? L-Ukrajini. Ħanħallu maħedhom, ħanifħu għal dak il-dejn għax ma ninsewx. L-ikbar problema id-dejn. U id-dejn b'żewġ mezzi tista' tnaħħih. Jew tħallsu, which it's impossible. Jew inkella toħloq gwerra dinjija, tiqrid kull min għandek jitħallas, Jerġa' erġa' restart again.
Reset, insomma. Le, propja, shutdown format restart. Le, Update, għanajdlek, li diffiċ li dejx ħajġri, ovvjament, femni, daħat. No one can predict. Profeta. Pero, jiena nara l-4 snin li kien għamel Trump. Meta kien hemm l-4 snin imexxi Trump, fid-dinja ma kienx. Taħwit totali. U x'taħwit totali ta' kien hawn ix-xogħol. Kollhom kien. Il-kabinet tiegħu 10 tiem kien jagħmel. Ejja, ma jibda l-bejn, imma da. Wejn, qed posta tagħmel l-ewwel biex Ma rispondi. ma bedix gwerer. Sawa. Ħalli xejn, ħalli jiġri bl-pilon ta' kwestjoni issa. Oxjen. Isma' il-problema ta' Trump. Taqtalu fina. Ħanaqtalek diskors, il-problema ta' Trump. Le, il-problema ta' Trump li intrid taqgħod attent minna, int mhux qed titkellem ma' bniedem li hu politiku jew state person, dan hu bniedem ġej minn business and all what he looks at you, how he can take your money. Jivi, hemmhekk perikoluż immens, għax int għandek bniedem li anke l min ħaj juża li punta l-mal. Jiena nara li kif ara meta kien hemm Trump l-4 snin ġewwa l-Amerika, gwerer ma kienx hemm. Kbar. Li għalija xi ħaġa. Ir-Russja kienu diġà fl-Ukrajna. Sorry. Keċċjomx le. Keċċjom xi ġifieri, fodri inti tippretendi li ħajtla Trump u jinvadi r-Russja sa? Biex ikeċċi li ħadu l-krima u dan. Le, ma keċċjomx le, ġifieri ma m'hemm xejn. Ma m'hemm xejn u r-Russja m'għamlu xejn, ma nfadew imkien dawk l-4 snin. Kienu diġà ġol Krimea u ġol. Ma kienu mhux daħlu. Meta kien għamlu. Bej kienu u daħlu, storja oħra. Issa jiena Trump, ċewx mhuwiex, Trump jaf li l-Ewropa il-leadership preżenti ħadmu kontrih biex ma jitlax. Da mhux ignorant. Voldri issa li morna nilaquh u għax irridu da jaf li qed jelaquh da biex ovvjament jibqa' jiffinanzja l-gwerra tal-Ukrajna, possibilment. Issa, jiena nemmen li Trump ta' businessman li hu ħajjipprova b'xi mod ieħor jirranġa l-affarijiet ma' kulħadd għax hu hekk ikun jaqbillu. Imma jiena nibża li peress l-Ewropa hemm lack of leadership enormi, l-Ewropa ta' taħseb li għadha tmexxi d-dinja hi. U li kulħadd għadu jinżal għal kubtieħ fix xinteċċa mala x'inhu. Ara, hekk l-Ewropa. Ara Franza Niger x'kienet trid tagħmel. Naħseb iktar Putin Ara Franza xi trid tagħmel ġo Niger wara keċċewhom l-imbaxxatur u l-imbaxxata. Imma wara l-bażi. Hemm riskju voldi li jien fil-fema tiegħi li l-Ewropa minn għalija użatu l-Amerika u użat l-Ewropa, insomma għamlu s-sanzjoni. Amerika użat l-Ewropa u tafata Issa għamlu s-sanzjonijiet daw biex ikissru r-Russja. Ir-Russja ma tkissriċ semaj tkissret l-ekonomija Ewropea. Issa mhux ħanoqogħdu attenti u ħajqogħdu jdeħqu tal-Ewropa ma' Trump ukoll. L-Ewropa ħad tiġi iżolata mid-dinja. Daw provaw il-fatt, provaw jiżolaw ir-Russja mill-bqija tad-dinja. Ġara l-BRICS komplet tikber. Kien qala Berlusconi għall-ikbar żball li tista' tagħmel l-Ewropa huwa li tressaq ir-Russja u ċ-Ċina ma' xulxin. X'għamlu l-Ewropa? Hekk irnexxilhom jagħmlu. Kapu lavur tittamel evoldiri biex tnejn mill-ikbar pajjiżi tad-dinja. L-iktar riżorsi u hekk irnexxilhom jaqduhom flimkien daw. Ma insomma, Voldi titkun qed ngħidlek kapaċità hemm, kapaċità tal-ignoranza. Però bej ir-Russja u ċ-Ċina dejjem kien hemm dem tajjeb ta'. Imma mhux iġġibhom hekk. Issa ġabuhom daw, issa irnexxilhom iġibuhom. It-triq la tibni ċ-Ċina mill-Iran jgħaddi minn ġol Afganistan, jasal sa' ċina u Old Silk Way. Nħabba l-BRICS. Le, mhux mħabba intom fuq il-baħar tista' taqbod twaqfu tagħmlu. Imma aħna għaddejn overland b'tagħna. Għandkom l-unika soluzzjoni li trid tinvadawna mhux tinvadawna. U mhux ħajjena xxilek. U dik għalhekk qed Fodri, daw ifhimni, jiena ġanet, il-periklu huwa għalkemm wejn jarana ħafna jien jaħsibni li kontra l-Ewropa. Jena għax nibża l-Ewropa, it-triq li qabdet mhux issa ta' ilha. Ħadd ispiċċa, ħadd
Il-Volkswagen Il-Ġermanja- l-ikbar eżempju. Ħan nispiċċaw mhux se niddiskutu l-Medju Orient. Naħseb ma jkollna bżonn programm ieħor, Mario. Forsi Malcolm. Mario, trid tkun igwali fil-ħin, għax hekk issa. Issa il-ħin daqqa Mhux igwali. Naħseb. Għaxin kella bodi. L-isbal li qed tagħmel l-Ewropa u naħseb li l-prijoritajiet tal-Ewropa mhux l-istess bħall-Amerika. Definitely. Li l-Ewropa m'għandix għalfejn tantagonizza liċ-Ċina. Jien naħseb iċ-Ċina huwa partner country. Alright, mhumiex demokrazija, ma nistax noqogħdu bil-kunċett ta' pajjiż li mhuwiex 100% bil-pinna. Ara fil-waslu id-disciplina li għandhom. Għax jiena bħala l-Ewropa, jiena nifhimha li l-Amerika għandha antagonizzazzjoni maċ-Ċina minħabba Taiwan, imma l-Ewropej m'għandhomx għalfejn jkunu antagonisti lejn Ċina. M'għandhomx għalfejn ibiħħu ruħhom li Ċina, imma m'għandhomx għalfejn ikunu antagonisti lejn Ċina. U naħseb l-Ewropa tiżbalja u tagħti rigal lir-Russi. Jekk tantagonizza Ċina wkoll, jien naħseb li l-Ewropa għandha mhux biss tinnormalizza ma s-saħħaħ anke l-fatt li Trump issa ħajbda jsir teddida bit-tariffi li qed jgħid li ħajgħamel dawn l-affarijiet kollha u li l-Amerika ħadd ingħalaq mhux iktar pajjiż globalizzat eċetera. Mill-Ewropa strateġikament għandha issaħħaħ il-relazzjoni tagħha maċ-Ċina anke biex tiżola lil Putin ukoll. Let's go, mala. Putin x'qed jagħmel? Imma ċ-Ċiniżi mhux hekk qed jarawha. ċiniżi ma iġi flusu jaraw. Għajmena ma naqra ġeopolitika interessanti. Sawa interessanti li qed jgħid wejn ħafna mala sawa mala l-problema jibqa' għalihom daw. Għax ir-Russi għax ma jridux il-Putin, għax li tiddilja allura ma dittatur ukoll bħaċ-Ċina. Ċina qas elezzjoni ma jagħmlu. Ir-Russja tgħid għalmenu għalajn in-nies. Iċ-Ċina ma nfaditx l-Ukrajina. Qabel ma Imma s-sitwazzjoni ġo Taiwan kif inhi? Is-sitwazzjoni ġo Taiwan kif inhi? Taiwan. Ġo Taiwan kif inhi? Ma nfadewiex. Ma nfadewiex, u jagħmel mod ieħor. Sam. Inta taħseb li għandhom bżonn jinfadawha.Issa titkellem l-Ewropa. Għada fil-għodu jista' jkunu hemm ġew ħadd ma jidhirhom fejn inċa. Qabel ma Putin invada l-Ukrajina, l-Ewropej kienu tixtru l-gas, kienu tixtru l-żejt, kienu tixtru kollox minn Russja, kienu tagħmlu negozju. U għalhekk għalija l-Ewropa tilfit iktar milli gwadanjat. U mala. U l-Ewropa biex nżidu l-Ewropa biex nżidu l-aħħar biċċa wkoll. L-aħħar biċċa daw ma rridux il-gas mir-Russja sewwa għax qalu għax dittatur bla bla. Fejn marru? L-Azerbajġan. Tiftakru xaħat ma joħux bidej Joseph Muscat għax għamel deal. Ma l-Azerbajġan, unbat l-Ewropa kolla daw salvazzjoni l-Azerbajġan. Ħalluna. All about money. Għamandu l-problema mal-Armenja u kol. Isma, ħanerġu. Mela, nagħlqu din, nibdew. Għamlu nofsija. U tal-Middle East kemm għandhom? Tal-Middle East. Middle East, mill-ewwel. Tarridu naħarbu, nofsija. Le, unfair. Imma nagħmlu programmi. Imma nkunu ħraqna l-karti. Aħjar tagħmel programm ieħor. Nżommu n-nies biex jawqa partu. Nistgħu tiġi partu. Nagħmlu programm ieħor. Nkomplu fuq l-Ukrajina, imma mbagħad nagħmlu partu. Mela xorta nistaqsik naqgħu domandi. Speċjalment li. Mhux se ntik il-karti, mhux se nikxif karti tiegħek. Le. Le ma tmux tmut li. Ifhimni dak kumbat tagħmel rikordi. Insomma, llum għax jillasfur fidi. Ispari, dejjem meta t-sidinti ġejtek. Għatma. Imma ħajja niftehmu hekk. Is-sitwazzjoni ġew l-Ewropa bħalissa l-iktar ħaġa li ħad tkun kruċjali hi l-ekonomija li qed tikkollapsja. Għat naraw fil-fabriki l-kbar li għat jiskunu f-situazzjonijiet li huma jridu jaraw se jagħmlu. Meta tara kumpanija bħal tal-Volkswagen, u ma ninsewx l-Ġermanja hi l-iktar pajjiż ġew l-Ewropa b'saħħtu fl-ekonomija tal-Ewropa. Ġew minni l-argument tal-Volkswagen. Mela, ħammorru fuq il-gwerra tal-Vant Nofsani. Mela. I pull out. Dajja. Xinkella nirtiraw l-ura. Ħanajdu għak, il-nas missa jasallu massaċ komplut. Jasal, bat namlu iħor. Namlu iħor. Xejn, forsi kolla ċans jġina xaħat iħor. Is-sena d-dihla? Le, is-sena d-dihla. Għaxħalek għattajdu. Għana mill-axar program li għamilna kważi ħaleb dal-mistoqsija uħda. Meta
ħanajtek dawn il-protesti normalment organizzati mix-xelluk tajjeb. Jgħidu from the river to the sea. Inti kont fil-protesta ma' xellukin, toqgħod titħaq. Tajjeb. Dawn, x'ikunu qed jgħidu, x'ikunu qed ifissru? From the river to the sea, mill-ilma għall-ilma bil-Arbi, mhux hekk? X'inhi t-tfissiera tal-bandiera Iżraeljana? Tisra ta' David. Le. Ġifieri. Taħseb? Għalfi dawk iż-żewġ line blue. Il-baħar sa' baħar. Il-line blue xi jfisser mhux l-ilma? Il-ilma sa' baħar. Mela min qed iddom Ma sajma. min it-twieled bl-idea li jiddomina from the river to the sea. Ġifieri ċ-charter tan-19 88 jew 16 għax kien. Ċ-charter tal-Ħamas ġifieri illi Insa l-Ħamas, il-Ħamas mhumiex il-Palestinjani kollha. U mhumiex il-Palestinjani kollha Ħamas. Fil-1988 sewwet ngħid. Fil-1988 iċ-charter kien iċ-charter tal-Ħamas kien isemmi ġifieri li Li jridu joqtlu l-lut kollha. Għax il-lut kien jgħixu fil-Falastin. Kien jgħid hekk Israel will rise and will remain erect until Islam eliminates it as it had eliminates its Imma Presiders. nitkellmu. ċifieri. Żomm, aħna nitkellmu. Dil-Ħamas qala. Hold a second. All right. Fil-charter tal-Ħamas. Inti għaddek il-charter. Ġifieri l-argument tal-Ukrajna u r-Russja hawnhekk jgħod jew ma jgħod. Issa nridu niddiskutu. Hemm differenza bejn żewġ sejjer f'ħaġa waħda biss. Ħajn nibdew mill-iktar waħda kruċjali. Il-Ħamas ma jiex il-Palestinjani kollha u l-Palestinjani kollha mhumiex Ħamas. Inti għandek il-PLO. Min qed tikmanda fil-Palestina? X'inhi? Min qed tikmanda dal-aħħar? Fejn? Min qed tikmanda fil-Palestina? Arġajda. Fil-Palestina. Mhux il-gvern ġo Ramallah. U l-Ħamas kienu. U l-Ħamas kienu qed jagħmlu. Ħajja nifhmu għax trid tkun accurate. Ħamas kellha l-kontroll ta' ġewwa Gaza Strip. L-unika post li kien baqa' wara l-elezzjoni li kien trabħet. U d-dinja kollha kien ġiet kontrija, ma nix għax niddefendi l-Ħamas, imma tngħid l-isfarid fatti kif saru. Tal-iraw grupp Iżlamiku rabaħ stat jew post ħajmexxih u jista' jkollu ħanajdu hekk eżempju tajjeb jew whatever, kulħadd mhux talli abbandunah, talli għata is-support u l-għajnuna u r-riżorsi leħ. Ħantik eżempju, Ħamas qabel l-elezzjoni ta' 2005 minn jew 2003. Meta qabel jirbħu, huma kienu grupp li kien xogħolhom biss l-iktar soċjali. Il-popolazzjoni tagħhom jew il-votazzjoni li ħadu kienet fattur tal-li tant ħadmu man-nies u għan-nies bis-support u l-għajnuna u l-finanzi tad-dinja kollha. Ma niskludi l-ħadd. L-Ewropa kienet ittihom, l-Arab kien ituhom, eċetera, eċetera. Kienu qed jagħmlu aspett soċjali fis-soċjetà u bekk rabħu l-elezzjoni, però ma ġiex aċċettat. Il-konsegwenzi tiegħu kien hemm dak is-sitwazzjoni li nqalet, il-PLO jew il-Fatah marru ġewwa x'ismu, ġewwa Ramallah u l-Ħamas baqa' ġewwa Gaza. Minn dak iż-żmien Gaza ġie assedjat. Kien il-ħin kollu qiegħed magħluq, m'għandu aċċess minn imkien. Jekk ma tsirx koordinazzjoni ma' l-istat tal-Iżrael, in-nies ta' Gaza kien dejjem qegħdin ġewwa assidju sħiħ. U din naħseb il-bidu ta' tluq li rridek nitkellmu fuqha. Issa ċarta raħat tal-Ħamas. Ġifieri il-kliem from the river to the sea. U meta taqra illi Iżrael il-charter tal-Ħamas dak li għandi kemm qed ngħid. U l-Iżrael xejn. Tajjeb, L-Iżrael xejn. sena. Ġemma qabel 7 Oktober, Netanyahu ġol United Nation b'mappa ċara daqs kristall. U jgħid that's the border of Israel. Tista' tgħidli x'għad ngħidu biha? Illa min is-sem ta' Iżrael. Wara 7 ta' Ottubru ma bada. Le, qabel is-7 ta' Ottubru b'15 ġol United Nation Netanyahu bil-mappa ta' Great Israel with the borders which he not predict that what he's aiming. Ġifieri inti ma jinkwetax li fil-1988 għandek parti mill-charter li rrid jaqrat l-Iżraeliti mill-baħar, mill-river sal-baħar. Ħajn niftehmu hekk. Ġifieri il-Ħamas problema li din qed niwassal nipprova wassal. Ma ngħidu hekk, ma nistax ngħidlek problema jew le għalissa għax is-sitwazzjoni kif inhi. Però taqbel ma' l-istat tal-Iżrael jeżisti? Minti Jeżisti? tkun dan non bajja. Permettili, is-stat tal-Iżrael jeżisti? Għaw xħat jista' jinnigaħ? Għaw xħat jista' jixħdu? Għaw xħat jista' jgħidu le? Jeżisti bħala stat, istat ta' Iżrael, jew l-istat ta' Palestina? Dikki, jeżisti? Fejn? Jeżisti jew ma jeżistix? It-tiekel.
Jekk inħarsu minn Oslo. U l-ftehim li sar 30 sena ilu, u l-konsegwenzi tiegħu, u kemm ġiet imnaqra l-erja li kiet miftema mhux tingħata lil Palestinjani mhux ikollhom istat sovran fuqu. Nista' nindunaw min qatt jeqred lil ieħor, min qed jipprova jiddomina u jeqred u jieħu lil ieħor. Imbagħad dik il-video x'isimha tal-Head of Settlement li tgħid il-Palestinjani kollha barra u minn ġewwa Gaza qed jibbiħħu diġà l-artijiet u qed jagħmlu l-pjanijiet biex jinbnew affarijiet, però il-gwerra ta' Gaza rrid niftehmu. Ma hijiex fuq ideoloġija, hi fuq ekonomija. Ġifieri mhix gwerra tal-reliġjon. Le, min qed jgħidlek hekk ikun l-iktar bniedem ignorat ma jiġifieri. Ġifieri m'hemmx gwerra tal-reliġjon. Ir-reliġjon dejjem użata għal skopijiet ta' dawk li huma jridu jġildu. Aħna kollha nafu li hemm pjanijiet għal ġewwa Gaza irid isiru. L-ewwel waħda hi Ben Gurion Kanal. U l-Ben Gurion Kanal nafu x'itsarraf. All right, buffering zone mal-Eġittu, u plus li joqtlu l-Suez Kanal, l-ekonomija tal-Eġittu tiġi meqruda aktar milli u tibqa' l-konsegwenzi tagħha għaddejjin. Apparti minn hekk, il-gas li qiegħed quddiem Gaza eżatt. Li dak kulħadd iridu. Int taħseb dawk il-kumpaniji li qed jissupplixxu l-Iżrael bil-armamenti u bil-bombi. They will not get nothing, understand? Mara xi ħaġa jridu jieħdu. Minn għand min? Mhux minn daw il-benefiċċji jew daw x'isimhom. Jiġifieri ejn nkunu realistiċi. Sat tal-Iżrael. Dak ma rispondejtniex, jekk il-Ħamas għalik huma problema jew le. Għalfet titfali dik id-domanda. Il-problema Ħamas jew l-okkupazzjoni. Żomm, l-okkupazzjoni jew l-Ħamas. Jekk ma kienx istul Ħamas, kien ikun hemm dil-problema li għandna. Diġà tidilsa ċara. L-iftim li sar bejn Arafat u Rabin, min qatlu r-Rabin? Bl-istess argument tiegħek. Għalfejn qatel Rabin u min qatlu l-ekstrem li qiegħdilhom ġurnata fil-gvern. Plus kemm ilu sar dak l-affarijiet u laħaq Netanyahu fid-dawk l-aħħar 22 sena kemm ilu. Is-settlements kemm kibru? Imma kemm kibru? Imma meta tgħidu kemm kibru s-settlements? U s-settlements fuq artijiet ta' min? Mhux tal-Palestinjani. Li qisu post iskont l-ftehim li sar f'Oslo, li daw l-artijiet ħajġu moddija. Jiġifieri l-ixxu ma hix jekk ix l-Ħamas il-problema, hi l-invażjoni u l-okkupazzjoni ta' stat fuq stat ieħor. Li l-sennum il-ġurnata ma rridx ikonoxxuh. U dal-aħħar Netanyahu stqarra. Mhux se nikkonoxxu stat ta' Palestinjani indipendenti. Ma issa Le, żomm, dik dejjem kienet. Dik dejjem kienet. Le, ħana ngħidlek. Wara 7 Ottubru kienet ħana ngħidula. Isma' Iżrael, Iżrael. Għaxet naqbes minn naħa l-oħra. Iżrael. Iżrael fil-passat. Iżrael fil-passat esprima l-opinjonijiet vari dwar il-preżenza tal-Palestina fil-pajis. Tajjeb kellek u anke esprima il-possibilità ta' stat Palestinjan. Ġifieri Iżrael ma kienx mużax l-istess riga li għażat il-Ħamas. X'ri għożat il-Ħamas? Invadet l-Izrael? Fiċ-charter. Taqqa. Ara tal-lajt tal-Izrael xjajt. Kif li? Inti ħriġ tal-Ħamas sewa? U l-Ħamas u partit politiku. U għandu il-problema mhux il-Ħamas imma qed joħloq. Naħseb. Ħamas u armata. Zam. Mhux armata. Minix ma tistax ismani, ma tistax ejja kamon, missieri tgħid li missieri li tasal sonof sitri u ta' ħallina. Imma żamm. Ma hux il-punt. Issa biex inkunu ċari, għax hawnhekk ġej. Argument li konna qed nagħmlu l-ewwel. Mela l-Ħamas dak right, problema u sewwa jagħmlu l Nista' niċċaraw punti kruċjali għalija. Imma Russja li mbagħad ikollok kummedja. Nista' niċċaraw punt kruċjali għalija. Tgħidulix il-Ħamas. Mhux ngħidulu. Illum il-ġurnata il-Palestinjani kollha qegħdin fl-istess kaffa. Mhux tort tal-Ħamas imma. X'inhi? Mhux tort tal-Ħamas. Jiġifieri mhux tal-okkupazzjoni. Tort tal-Ħamas. Mhux tal-li tiġi approvat pajjiż fuq ejja kamon, ismani, niġix nduru fuq il-ġiġa u l-bajda l-ewwel, ħajja nibdew. Ġifieri l-bombardamenti ta' 2010, 2012, 2014, 2021 u l-aħħar ta' 2023 mill-Ħamas. Kienu kollha tal-Ħamas. Mill-Ħamas fuq Iżrael. Il-Ħamas ħanajdlek, taf li l-lum il-Ħamas kemm ilhom laħqu fil-ġismu, ħadu relazzjoni fil-2005 minn għalija 2003. Kienet strateġija tagħhom ma jkunx hemm l-ibda counter attack jew anka attack fuq l-Iżrael
u kienet il-policy tagħhom u kienet ir-raġuni mhix juru bil-provi li kapaċi jagħmlu l-paċi. Però x'ġara, dejjem kienet f'daqqa sparat u nota jekk taqbad tħares l-affarijiet li kienu jiġu sparati fuq l-Iżrael, qatt ma Alla jbierek għamlu xejn. Ġifieri jekk ħanispara mhux ma nagħmel xejn u nagħmel xi ħaġa twaġġa. Mela kienu qatt ma jagħmlu xejn u fl-aħħar il-counterback aw il-counter attack tagħhom kien ikun katastrofika għall-Palestinjani. Int taħseb li xi ħadd timexxi area jew il-Gaza ħajġib ir-rabja tan-nies kontrih, ħajqajjem in-nies kontrih, jew tipprova jġibilhom il-paċi u jirpranġalhom l-affarijiet f'sekam jiflaħ. Għax tinsix ħanerġa' ngħidha. Min kemmilhom li kienu qed jieħdu kontroll ta' Gaza kienu fastidju kbir. L-affarijiet kienu għaddu minn taħt bit-tunnels. Kienu l-affarijiet qed jiġu mġaħda minnhom bħala poplu li meta jfittu l-Iżrael jaqta' d-dawl, jaqta' l-ilma, jkasbarhom minn kollox kien isir. Mela. Verità, verità. il-Hamas. Min mindu ħadu over il-Hamas ġewwa Gaza u tajru u neħħew il-Fataħ minn hemmhekk, all right, Gaza għamluha ċentru militari pratikament daw. Fejn taraħħom fejn taraħħom? Insa ċarter għalissa għajdi fuq l-ard, x'konna naraw binjat ismani. Li kellu fiċ-charter li jrid. Il-problema ta' ċarter ġifieri intattajt. Mela ċ-charter u l-problema mhux fuq il-ground check rat tiġri. Ċarter derdida u l-istat li Mela bħala ċentru militari. Bdew jisparaw ħlif jisparaw jarmaw ruħhom u jisparaw l-missil u għamlux. Ejja kowlu. Ismani, intrajt il-Gaza. Sparaw l-lura qabel is-7 Ottubru. Wayne, il-right wing ta' Izrael, tajjeb, iridu jixkanaw l-Palestina l-barra. Tajjeb, eżempju, tajjeb kien meta Golda Meir. Golda Meir, tajjeb, il-Prim Ministru ta' Izrael fil-1969, meta di qalet li memx xej, memx, there was no such thing as Palestinians. Il-Palestina hija ħolqien tal-Ingliżi. Fil-1969. L-Ingliżi kienu ħarġu b'isem tal-Palestina fl-1947. Kien hemm settlements ta' Arab. Wara t-tieni gwerra dinjija kien hemm settlements ta' Arab ġo dik l-erja li hija kontestata bejn dak li ngħidu l-lum poplu Palestinjan u l-Iżraeliti. Tajjeb, ġifieri fir-realtà il-poplu Palestinjan fir-realtà huwa ħolqien tal-Ingliżi. Kienu settlements ta' Arab hemmhekk. Issa, biex qed ngħid li m'għandhomx dritt għaliha dik l-art, jiena ħanispjegalek. Nista' niċċara xi ħaġa miegħek, settlement ta' Arab jew settlement tal-Iżrael tal-Lud? Tajtek ċans. Ħanispjega x'kienu l-opinjoni tiegħi. Settlement ta' Arab jew settlement ta' Lud? Kelli u għandi sa ċertu punt. Simpatija kbira għall-kawża Palestinjana. Jiena kelli simpatija kbira għall-kawża Palestinjana. Wejn, domanda sempliċi biss li dak għattajden. Is-7 Ottubru, tiegħuni ċans. Lili, ħantik, domanda sempliċi. Qabel tkompli biss. Fis-7 Ottubru, Wejn? il-Hamas iddeċidew li jitlu ġol Izrael u joqtlu indiskriminatament l-Izraeliti. Qatlu nisa, rejpjaw, qataw l-irjus tan-nies, eccetera, għamlu massakru, right? L-iktar li rajt inkwetanti jiena, mhux nifhimha ta' ġifieri li l-Hamas daħlu huma organizzazzjoni terroristika li daħlu qatlu dawk l-Izraeliti, li magħhom ġew akkumpanjati ma' numru kbir ta' ċivili Palestinjani. U meta qabdu l-ostaġġi u daħluhom lura lejn Gaza, daħlu ishom eroj, kulħadd ixab xpilhom. Ġifieri ma tantx tista' tiddistingwi l-Hamas mill-bqija tal-poplu Palestinjan. Nispera li l-maġġoranza tal-poplu Palestinjan ma jaqbilx mal-Hamas u jien naħseb is-soluzzjoni tal-konflitt mhux li nkomplu noqogħdu nisparaw il-missili u nagħmlu gwerer mal-Iżrael li hija gwerra li qatt ma tista' tintrabaħ mill-poplu Palestinjan. Meta inti tmur għall-vjolenza qatt ma tista' terbaħ f'sitwazzjoni l-Iżrael hija bekkjata mill-Istati Uniti. Forget it, m'hemmx ċans li tintrabadi dil-gwerra, għandkom jew m'għandkomx raġun. All right? Issa, l-unika soluzzjoni li għandkom huwa li intom l-estremisti li hemm bejnietkom bader għax ngħidlek naf li inti Palestinjan,
Alright, l-estremisti li ġurnata jemmakom, Malti, teħilsu minnom, intom, bħalma jenatilkom li r-Russi jridu jeħilsu minn Putin, teħilsu minnom, u mux toqgħod mal-li saqsik jgħidlek isma' l-Ħamas problema, noqdu nduru mal-lawża ma ngħidux il-verità, li l-problema u mal-Ħamas, eħilsu mill-Ħamas. Morru għal dimostrazzjoni paċifiċi u jkollkom is-simpatija anke tal-isbħali. Imma jekk intom ħadd morru għal violenza bla moħħ. Bla doċ, daw għamlu kalkoli li minna li jom daw. L-Izraeliti wara li l-om xabaw jisparawlu bil-missili u ma jirrispondux l-ura. Wara li għamlu kamp militari, jem bazi militari Gaza kollu. Ħasbu li ħajtlu jem jisirqu xabaw ostaġġi u li minna li jom daw. ħajabdu jtu għam il-priġonieri kolla li kienem Palestinjani biex ipartu għom mal-ostaġġi u barra bid-daq. Il-problema li sabu għadma jibsax kienem Netanyahu għallam isma' issa daqsek, ġbajna. Daħluqtu vera hija l-ikbar massakru ta' Lut illi sar minn l-Holocaust, għax per capita huwa akbar minn 9/11 tal-Amerikani, ma tippretendix li l-Iżrael tibqa' hemmhekk ċiċċibeq u ma tagħmel xejn. Issa, jiena nemmen li s-soluzzjoni in the long term, jiġifieri jekk kienet viċin daqshekk, is-soluzzjoni issa saret daqshekk minħabba l-Ħamas. All right? In the long term hija the two-state solution. Imma tippretendix inti bader li naf li inti Palestinjan moderat li wara li kollok il-Ħamas jagħmel dak il-massakru kollu. Tippretendi li jiġi Netanyahu u jgħidlek mela aħna bżajna tagħmel Ħamas, bżajna qed nitredu wara ħaniġi niġnintukom two-state solution għax x'qed tagħmel hekk kieku jagħmel hekk dan Netanyahu qed jistieden li mhux tagħmlu intom li l-Ħamas jagħmlu iktar azzjonijiet ta' violenza, għax jiġu premjati inkella. Il-premjazzjoni ma stax tiġi mill-violenza, bader tidu tirrealizzawa. U vera hemm il-PLO, hemm il-Fatah, qabdu u għarbu. Il-Ħamas minn bejnietkom għax qed tikaxkrukom. Jaħasra. Wejn. Imkien. Taf ħajspiċċa issa. Taf fejn joħdukom il-Ħamas, flok ikolkom two-state solution, jaqbdu jiġu l-Iżraeliti bil-bulldozers, imorru Ġudea u Samarja li intom tajdu l-West Bank fejn Ramallah, jaqbdu jnatfu kollox u jtajru kulħadd il-barra. Wejn. Vera mbagħad ikun hemm il-ġenoċidju. Wejn. Jiġifieri ma Charter tagħhom li jridu jtajru. Wejn. Għandek xi ħadd bħall-Lut, xi ħadd bħall-Iżrael. Għandek xi ħadd bħall-Ħamas li biddikjara li tgħid li intom m'għandkomx teżistu. X'ti pretendi da? Li qed iċabxkilhom li qed hemm jaqla ġo fih. Wejn. Però li inkwetani kien qiegħed illi din Golda Meir din fin-1969 kien diġà qed tgħid illi m'hemmx stat tajjeb għall-Palestina u inti qed tgħid illi jisek taqbel ma' two-state solution biex infakrek li eventualment ħanajdek l-Izraeliti li rridu jagħmlu. L-Izraeliti. Imma il-right wing tal-Izrael ma jridix di. Ħanajd il-verità, ħanajd sew l-affarijiet kif huma. Ma jiena qed nipprova nkunu pragmatiċi, il-politiċi tal-West qed ikunu pragmatiċi qed jgħidu two-state solution. Imma l-Izrael ma jridix. Fir-realtà l-Palestinjan li qasal two-state solution m'għandhom dritt jekk toqgħod tara l-istorja. Storikament. Nixtieq nkun naf minn liema ktiba taqra. Għana jdek għala. Għax Golda Meir istess li llum il-ġurnata kienet Prim Ministru. Wejn, hawnhekk qed ikun ma' right wing ta' Iżrael. Ħanajdek jekk tara l-Bibja. Esmani, wejn, inti hawnhekk qed right wing. Liema Bibja, if I may ask, liema Bibja. Illi hija l-art storika tal-Lut hemmhekk. Ila hemm. Ħanet kellu fuq 3000 sena. Għat jagħmel bħal kif għamel Salvo. Għati ċans, kellha naqblu. Mela, wejn. Hija Ġifieri inti qed taqbel. Huma oriġinarjament l-Iżraeliti x'fidu? Li s-settlements ta' Arab illi kien hemm ġo dik l-Ingliżi qalula l-Palestina, ma fir-realtà hija Iżrael, rridu jintegrawhom fis-soċjetà. Hemm ħafna l-Iżrael hemm anke fl-armata. Arab li jiġġieldu mal-Iżraeliti, Arab li huma integrati fis-soċjetà Iżraelita, dawk l-Arab li ma kinux moħħhom jiġu fissati brainwashed minn meta jkunu żgħar li jridu joqtlu l-Lut bil-fors. U li minn għalihom ħajmxu l-qudiem għax joqtlu l-Lut minflok jagħmlu ħajjithom aħjar jaħasra lihom u tfal tagħhom. Dawk l-Arab li kienu pragmatiċi u daħlu fis-soċjetà Iżraelita qegħdin jipparteċipaw fis-soċjetà Iżraelita fl-ekonomija Iżraelita, anzi daħlu fl-armata hemm Arab biex inqatlu mal-Iżrael u qed jipparteċipaw fis-soċjetà Iżraelita. Issa,
L-idealment l-Izraeliti li rridu li dawk l-Arab jiġu integrati fis-soċjetà Iżraelita. Le, Wejn, imma nista' kien nsaqsik hemm- domanda. Kien hemm, però wejn, naħseb grupp ta' Żamm, estremisti li qalu le aħna ma rridux l-Iżrael u r-raġuni Wejn, id-domanda Storikament, għall-Arab tal-Middle East huma antisemita. Huma għax kontra l-Lut. il-punt ta' tluq kien U dik żbaljat. intom tridu toħorġu minna. Tridu Isma' Tixxans. il-punt ta' tluq kien żbaljat. tagħmlu l-paċi daqs kemm iridu jagħmlu l-paċi magħkom l-Iżraeliti. Wejn, ħanelek, il-right wing mill-dik li qed nifhem jien ma dik li qrajt jien forsi korraġuni intom. Sawa il-right wing ta' Iżrael ma tridx li l-kemm il-Palestina. Ta' il-right wing tajjeb anki hawnhekk. Issa ismani, issa daw ħanajlek il-right wing qatt ma ridet li jkun hemm il-Palestina. Imissa bis-7 Ottubru ġiet emboldened. Jiena ta' iktar saħħa. Let's go il-right wing. Inti tippretendi Mario, inti tippretendi. Illi wara li jiġri 7 Ottubru. X'wassal għas-7 Imur il-Ministru tal-Iżrael jgħidu ħajja nagħmlu two-state solution. Id-domanda di sempliċi dan-idea. X'wassal għas-7 Ottubru? Daw li kienu fil-right wing ħadu s-saħħa issa u dik X'wassal? il-viżjoni ta' two-state solution saret iktar il-bot mill-li kienet qabel. Ma għandek il-left wing. Qabilx miegħek, ħanajdlek ħala. Il-raġuni għandek kull dritt. Però il-left wing ta' Izrael kien qiegħed jaġevola lill-Palestina u xta' U sar f'temmijaw, ġew firmat il-affarijiet li jkun illi naħħa solution, eċetera, eċetera. Imbagħad il-right wing, dal qed jgħid wejn, il-right wing ħal opportunità, għax diki, ħal opportunità mis-saħħa ta' 7 Ottubru, mis-saħħa tal-Ħamas, u issa qed jagħmel ethnic cleansing. Mis-saħħa tal-Ħamas, imma Għad innaħħu ħafna mill-vertajiet. Għad innaħħu ħafna mill-vertajiet li jgħat nimmissjaw ħafna spots li bijom nista' niċċaraw Kieku jridu jagħmlu ethnic cleansing l-Iżraeliti jafsu żewġ buttuni u daqshekk jitir kollox, jiġifieri sarraħ rasek. Sarraħ rasek, kienu jistgħu jagħmlu ma jistgħux. Sarraħ rasek, nista' jagħmlu għandna telefonata, ħandaħħal waħda telefonata. Jgħixu mal-Palestinjani eventualment. ħandaħħal it-telefonata wejn, għandi l. Hello, tismani jen? Hello? Hello? Hello, tismani jen? Ma qetet, għana. Mela, ħajn nibdew minn punt ta' tluq. Insaqsajt il-wejn domanda. U baqa dejjem ma rix jirrispondija. Ħanerġa' nagħmilha. Sew. Min kien hemm f'dik l-art bħala settlements? Il-lut li ġew immigranti u l-filmati u l-evidenzi kollha qegħdin jeżistu wara l-Holocaust, eċetera, eċetera, jew il-Palestinjani li kienu qegħdin jeżistu f'dik l-art u kien hemm minnhom min huma lud ukoll. Qed nisimgħu. L-istorja ma bdiet dinija. L-istorja bdiet 3000 sena ilu dak storikament. Eżatt. U l-poplu tal-Iżrael minn fejn ħareġ? U minn fejn? Il-poplu tal-Iżrael. Il-West Bank għalfejn jgħidu l-Ġudea u Samarja. Dak qed jgħidulu huma dejjem kien. Mela ħaniftaħ li nirdaħ Jiena mhux qed ngħid. Ifhimni, l-informazzjoni li tipprova l-informazzjoni li tipprova. Ta' tifhmu però ma nistax niċċetta dak li qed jgħidha l-evidenzi li għandna biżżejjed. Li jew l-Iżrael jew l-Palestina. Tridu tgħixu flimkien hemmhekk. Ma tieni ċans. Qabel jiġi Sewdi li tidu toqtlu n-naħa l-oħra. Nista' nitkellem wejn. Wejn, nista' nitkellem. Mela qabel li jiġi funded il-Stat tal-Iżrael fin-1948 li rikonoxxuh il-pajjiżi li kienu l-eks-koloniżmu tad-dinja li huma fondaturi ta' bħal Franza, bħal Ġermanja, bħal Ingilterra, bħal l-Amerika. Alright, għax minn dawk biss ġiex ikkonoxxut, by the way. Tieni ċans ħankompli. Kien hemmhekk art, u dik l-art kemm fil-Bibja u kemm bil-istorja. Le, imma rrid nsemmiha għax u semma affarijiet. Għax u semma ftit settlement ta' Arab, fir-realtà kienu ftit settlement ta' Lud li ġew emigranti mill-Ewropa. Apparti l-Lud li kienu fil-Palestina, li huma sal-lum il-ġurnata nafu min huma. Apparti minn hekk, jekk indik tixħidha jew ma temminix, Golda Meir li semma Mario, istess video tiddikjara li kienet ċittadin Palestinjan. Inta tiġi tgħidli li hemmhekk kienet l-Iżrael u qed tiġi tgħidli li hemmhekk kien hemm ftit settlement ta' Arab. L-Arab by the way kienu Kristjani, Musulmani u Lud. Jekk tiġi tgħidli ftit settlement ta' Arab isu Musulmani biss ta' impressjoni lil nies li qed jarawna.
ħajja nkunu onesti man-nies, għax in-nies importanti nkunu magħhom onesti, għax in-nies mhux ignoranti, in-nies jafu. Il-settlements li ġew kienu settlements li waslu bid-dajjes ta' nies li huma ġew immigranti lejn il-Palastina, iddikjaraw li huma lut li talqu fi żmien tal-passat, u llum il-ġurnata ġew l-Iżrael jekk tipprova tagħmel DNA biex tkun taf id-discendenza ta' xirtu nies, jgħidulek le ma tistax tagħmilha għax ħadd minnhom m'għandoru ma dik l-art, u dak mhux jiena ngħidu, dan it was reportedly declared li ħafna minn nies li huma ġew l-Iżrael illum ma humiex ta' dik l-art. Issa, ħanimġu pass ieħor. Ġifieri meta nażaw il-kelma ġdin oħra. Zonisti, sionisti. Mela. Xi tfisser sion? Mela. Le, xi tfisser sion? Ħanibdilek l-istorja. Mela, kien hemm wieħed ludi, però kien ateist. Ludi ateist, tista' tħawwadha ma tistax tifhimha. Li ġib l-idea li jiġi stat tal-Iżrael, jew jiġi fundat ta' stat ta' Iżrael, imma l-idea żionista. Sionista. Zionist. Sion, għal-montanja ta' Le, ma l-idea, l-ideologija Xi tfisser sion? Biex nisifmu, xi tfisser sion? Le, ideologija mhix xi tfisser l-isem. L-ideologija hi li niddominaw id-dinja. Ma naħsebx li tfisser. Isma' jekk trid il-kelma bħala kelma mod. Jekk trid tera kelma sionisti, mhux sionisti, mhux zonisti. Jekk titkellem fuq montanja, żamżam jekk titkellem fuq montanja ħaġa, u jekk titkellem fuq l-ideoloġija tagħha ħaġa. Issa ma interessanix Kelmu Sion, terminu signifikat reliġjuż. Imma dak kif dawruha. Malcolm Russja business. Għax ħallex il-problema, għonek jina għetna la problema, għetna la konflitt. Meta għandek il-right wing tal-Russja, right wing Ewropew, għan baxin imorru right wing l-ugdi, jew right wing Izraeli, għatemmek imorru mal-left wing. U nek għasaqs il-Malcolm, dini. Imma, Mario, li nċaraw xertu affarijiet. L-Izrael bħala stat, l-ideologija tan-nies tammek, far xismu left u right, all right, mibnija fuq li jisibu kien għalijom, jew jisibu stat għalijom. U dan ġej mażul li kun fil-Palestina. Mela, ħandaħlu telefonata. Għax ċempit li kom il-darba, mela. Għet nisimawk, Mela, jiena nisma. Minuta, għet tisma bid-delay. Orek. Minuta. Kol mandek ta' għamel, baxxi s-set tal- Mbaxxi, imbaxxi. Tal-YouTube. Imbaxxi. Għalet, ekka ħja, baxxejtu jien, għalet, tajjeb, għajt n-law id-nen, għalet. Tajjeb, għamel il-punti għak. Mela, jien qed nisma' il-Mr. Bader Zena. Mela, għaw naqbel miegħek Mario, inti għadek kif għadt illi ir-right wing Russu daw is-Sirjani u l-Palestinjani dejjem favur ir-Russja u da, imma mbagħad ir-right wing Iżraeljana għalihom ħażina. Biss infakru għax beda semmew il-Bibja u l-affarijiet, però mhux se nsemmi Bibja jien. L-isem Palestina hemmhekk ejja niftakru li kienet il-Ġudea. Right? U kienet dejjem għand il-Lut, Ġus. Mhux, right? Issa, da fil-135 l-imperatur Ħadren biddilla isima wara ir-rivolta. Jiġifieri hemmhekk dik l-art qatt ma kien jisimha Palestina. Jiġifieri daw li joqogħdu qed jgħidu għax il-Palestina mix-xmara sal-baħar u hekk. Hemmhekk kollu Ġudea. U għandek il-Ġordan, imma l-Palestina qatt ma eżistiet. Daw kienu ġifieri inti qed taqbel mar-right wing Iżraelit. Naqblu? Ne, hija l-istorja. Jiena minuta, jien l-ewwel il-gwerra dinija. ġara fis-7 ta' Ottubru. Jien fis-7 ta' Ottubru tlift. 7 ħbieb tiegħi Iżraeljani li konna nintaqgħu kull sajf ġo music familja ħabib. Tif parti mill-familja tiegħi. Waħda minnhom kienet bispina biffida ġo wheelchair u qatluha. Jiġifieri u aħna nafu bir-rispett kollu lej ir-razza Arbija li ħafna minnhom dawn huma terroristi. Daw jitwildu jobodu l-inna tal-West
u jobodu lill-Iżraeliti. Jiġifieri m'għandekx fejn tmur iżjed. Allora ħasaqsik Daw għalhekk huma jaqblu man-Nord Korea in-nota daw il-Hamas u l-Hizbullah u tal-Iran, right? Daw huma kollha ħaġa waħda għax kontra il-West. U daqshekk u tgħidlix iżjed. Ġifieri inti qed tassum qed tgħid issa għandek right wing versus right wing hawn. Akid hekk tiġi din. Right wing tal-Palestina il-Hamas daw l-estremisti. Ejja ħanibdew naqra min jissupplixxi l-armi lill-Iran, lill-Hizbullah u lill-Hamas. Ir-Russja. Issa tnamlu qed jiġri bil-kontra. L-Iran għax qed għandha żjed missili qed tissupplixxi r-Russja biex tifqa l-Ukrajna. Mhux hekk qed isir? Hekk qed isir. Issa anke hemm it-truppi Nord Korean. Allura daw huma ħaġa waħda kontra il-libertà li hawn fil-West għax huma daw tgħidlix. Ara x'inhu jiġri eżempju f'Londra. Londra l-Islam irid jieħu over. U daw huma dik qiegħda anke fil-ktieba u fil-Koran li jridu jagħmlu d-dinja kollha Musulmana. Kellek domanda. Tista' tgħidli fejn qiegħda għax ifhimni nista' ngħidu lin-nies ħafna paroli. U ma jkunx ħanajdu hekk autentiku. Issa nistaqsik domanda sempliċi. Jien nidem Musulman u nista' ngħidlek minn issa. Tista' turini fejn qiegħda? Jew nista' nwadbu clean blood doċ u mbagħad il-konsegwenzi li n-nies barra nalarmawhom għal xejn. Jiġifieri fejn qiegħda. Qatt nistaqsik għax inta tgħid fil-Quran qiegħda, qatt nistaqsik jien bħala bniedem Musulman urini fejn. Jiena x'qalu lill-Musulmani stess. Proset. Ġifieri int ħadd jekk jiġi jgħidlek li Badr u Ħallil, aħtar minn li Badr u Ħallil. Thank you. Le, ma s-solita, jekk inti ma għax inta tgħidu l-nies. Ma nafx min inti, però ħanajdlek nirxieq niltaqa' miegħek, imma il-punti qiegħed. Inta tallega affarijiet. Tal-arma bihom in-nies barra. U jien bħala bniedem li at least li nista' ngħidlek il-minimum tiegħu urini fejn dak li inta tallega. Għax inta titfa' affarijiet li huma kif taqbad tgħid. Mhux qed tal-arma n-nies biss, inta tista' toħloq problemi biha dik. Għax dan kliem bla responsabilità. Daqs kemm għadd affarijiet oħra qabel fuq il-Palestina u nistgħu noqgħod nidħol fl-argument tagħhom mhux għax m'għandix biex nirrispondi, naħseb laqas għandna ħin biżejjed. Eżatt, imma ħanerġa' ngħidilek. Jiena u int qatt ma qbilna, nixtieq nkun naf ma' min qed titkellem għax laqas. Min? Ella Zoppardi. Ella Zoppardi. Bonello Zoppardi. Qatt ma qbilna. Fehmni, naqbel ma' kulħadd għax nipprova nagħmel ħbieb ma' kulħadd, imma r-realtà qiegħda. Mhux ninforsa fuqek jew tinforsa fuq, imma almenu nwasslu lin-nies messaġġ li l-affarijiet huma l-verità li ngħidulhom, mhux ngħidulhom affarijiet li nalarmawhom għal xejn, għax ifhimni, meta tgħid affarijiet bħal dawk li l-Iżlam irid jieħu handover. Sa finna fin, fl-aħħar 100 sena, l-Iżlam ma nfadal ħadd, anzi il-pajjiżi kollha li huma Musulmani ġew taħt okkupazzjoni u taħt kolonializmu li l-lum il-ġurnata t-naraw x'inhuma l-konsegwenzi tiegħu. Ġifieri il-part tal-Islam li prova jħalli l-influenza tiegħu fejn ikun u jbiddel l-użanza ta' jekk bniedem jikkonverti għall-Islam, konverti għal kwalinkwa reliġjon oħra, xi wassal għalih biex jikkonverti. Għax ifhimni, il-medja hemm ħafna affarijiet fuqek u fuqi, imma r-realtà meta tagħmel mijiet tkun taf. L-Islam jekk jieħu l-kmand fidejh ma jipprovax anyway il-liġi tiegħu tidħol invigore mhijiex fadli ġifieri. Ħanerġa' ngħid kelma sempliċi darba tlaqbet għal ħadd. Ħanajt xi ħaġa li għadta fil-programm ta' Ġod Zoppardi ta' Xora Bank. Biex tiġi mwad għal-liġi tax-Sharia law għandek kondizzjonijiet partikolari li dawk il-kondizzjonijiet mingħajrhom it cannot be implemented at no way. Li huma? L-ewwel waħda il-poplu u Musulman. U jaċċatta x-Sharia law tkun il-liġi li jitħakem jew jirranġa bija l-affarijiet tiegħu. Il-ħakkim min qed imexxi ikun ukoll Musulman u lest li jimxi mar-rida tal-poplu
illum ġurnata t-narawha mhux qed issir hekk f'ħafna pajjiżi anke li huma Musulmani. Il-ħakkim ukoll qed ikun lest ikun mal-poplu biex jimxu f'dik it-triq. Mingħajr dawk iż-żewġ elementi, iż-żewġ partijiet jaqblu, ma tistax. Biex inti jkollok mexxej, biex jkollok mexxej mod demokratiku, ifisser ħadd ħajvotali u jtellem. Ħaniddevjaw imma. Ħaniddevjaw, da ġifieri, ma niddevjaw ma ħanix niddevjaw għax inti qed speċi li l-Iżlam jipprova jieħu over. Allora biex jieħu over naraw ħajasal. Mario, ħantik eżempju kif over. Araw l-istorja tal-Iran. Qabel in 1979, qabel Khomeini. Eżempju perfett. Imma qed insemmi. Eżempju perfett, u għandi risposta sempliċi. Le, dik il-problema. Khomeini għam rivoluzzjoni Islamika. Sewat ngħid? Tieni ċans. Fejn kien qiegħed il-Khomeini meta għamel dik ir-rivoluzzjoni? Fejn kien qiegħed meta għamel rivoluzzjoni Islamika? Iġġarra fit-toroq ta' Franza, ta' Pariġi, u fis-Sakra. Ta' mhux jiena ngħidu, dan hemm evidenza llum il-ġurnata ħarġu. Għalhekk qed ngħidlek, issa ir-rivoluzzjoni li għamilha vera Islamika? Għax nrid nanalizzaw u nikkomparaw mal-Islam. Meta ngħidlu Islamika, the book. It have to be by the book. Però il-punt tiegħu għandna ħafna affarijiet li joħorġu quddiem in-nies mingħajr ma nintu lin-nies full information. L-Islamic Revoluzzjoni tal-Iran. Vera rivoluzzjoni Islamika? Qabel ngħidu għax rivoluzzjoni għax ħadet over. Ħansaqsik domanda, inti sunni tiġi jew xija. Irrelevanti. Wayne, irrelevanti, ħanajdlek għala l-irrelevanti. Le, ħanajdlek għala, le, jina għandha ħbib tiegħi Iranjani, imma irrelevanti tafala. Le, ma ħalli xejn. Irrelevanti, ħanajdlek għala Wayne. Għax meta tiġi tal-lega bl-isim tal-Islam l reliġjon tiegħi. Mal-Maltin għamiltaw bħalhom sirt. Imma ir-rivoluzzjoni saret b'isem l-Islam. Meta nara Musulman jikkritika lill-Iran insemmejt fil-programm xertu leader x'qed jagħmlu. Il-komplessità tal-Islam ma tantx tista' tissimplifika daqshekk malajr għax tant hemm komplessità fiha, x'ubgħad hemm is-Sunni kontra x-Xija. Daqs il-Protestanti kontra l-Kattoliċi, daqs il-Ġehovah Witness. Naħseb ħanaslu biex naqblu fuq il-reliġjonijiet. Il-reliġjonijiet kollha problema. Anzi, il-problema. Dik ma naqbel miegħek xejn. Inta f'ngħid il-reliġjon hi soluzzjoni iżda nies kollha kontra jkun. Huwa importanti. Imma l-problema f'dawk in-nies li jużaw ir-reliġjon biex jinqdew għax ir-reliġjon hi l-iktar ħaġa fundamentali u sentimentali u l-nies tista' biha ċaqlaqhom anke l-gwerer u ma rridx immorru l-bot. Ir-reliġjon mhux iktib, taġi, ir-reliġjon in-nies għax jemmlu fir-reliġjon u fundamentalisti. In-nies jemmlu fir-reliġjon. L-ebda ktib ma jgħid. Eżatt. In-nies jemmnu fir-reliġjon. Iżda jekk ikollok bniedem jimmunu para n-nies bl-isem ta' reliġjon, hemmhekk ir-reliġjon ma taħtix. Allura mhux ir-reliġjon il-problema, il-bniedem. Meta jutilizza r-reliġjon. Allura ma nitwaħħlux bir-reliġjon għax inna f'ħafna Kristjani li mhumiex lesti, mhumiex farħanin bl-ebda gwerra, imma l-gwerer qed isiru. Mhux hekk. Isma' palma jisiru gwerer mill-Kristjan, dak gwerer Kristjani, il-Russja, l-Ukrajna, l-Amerika. Ħalli ngħid xi ħaġa ta' xejn jiena wkoll. Fl-aħħar qamm ir-raqda da. Le. Irxoxta bħal. Raise up. Le ħanejlek is-sitwazzjoni mhix faċli għaj minn il-Middle East ilu ħin kollu bil-gwerer u hekk. Però issa, again, ninsux il-kelma ta' Biden, kieku ma kienx hemm stat tal-Iżrael. Kellna nagħmlu wieħed. Dak imma l-għada jinsa xqal. Le dak kien fil-90s. Fil-90s. Ġifieri kien għadu f'tensieq. Kieku ma kienx ġie fundat stat tal-Iżrael, we had to create one. Da mhux jien. Ma nasab għandu raġun. Le ħanejlek isma'. Għala. Għala ġib t-diskort. Għala. Tista' togostek jagħmel l-istat f'Malta. Issa ħanetkellem. Għax dik id-domanda għaddik ma togosbok. Issa ħanetkellem daqsxejn fuq il-biċċa. Tafal fej għala. Fil-kuntest tal-Middle East hija l-Iżrael huwa l-unika demokrazija li hemm. Taħseb. Fil-bqija kollha dittator.
Fejem maġġoranza taħseb. X'idħol l-Amerika x'jagħmel pajjiż ieħor din. Isma'. Ma din Ingilterra bdiet tadubbi fiha. Mhux għalhekk. Mhux l-Ingliżi. Imma żomna, l-unika pajjiż demokratiku. Alright, ħanaqbel miegħu għad certain extent. Imma l-ħin kollu jaqgħu l-gvernijiet u jerġgħu jagħmlu l-elezzjoni li qatt ma ftehmu. Tatura minn daqshekk tajjeb. Ma jaqgħux gvernijiet. Kemm il-darba Netanyahu kellu jagħmel Tatura ma jaqgħux gvernijiet. U fl-aħħar issa dejret tisnienu għax naqgħod mal-farrajt. Alright biex ma ngħidx il-kelma Malti hija ngħid. Joqgħdu jwaqgħu għandek id-demokrazija. Ma xed waqgħu id-demokrazija. Id-demokrazija ma l-votazzjoni fil-elezzjoni biss għattajt. Ħanerġa' ngħid. Id-demokrazija fil-opinjoni tiegħek meta bniedem jiġi votat u elett mill-poplu tiegħu biss jew meta tmexxi. Meta tiġi elett mill-poplu tiegħek biss. U meta tmexxi kif tkun? U mbagħad meta tmexxi kif tkun? Tmexxi wkoll, imma titħol. Jekk ma tmexxix bil dak id-demokrazija xi tfisser tinżel. Meta kellna hawnhekk. Daħal għalija issa. Id-demokrazija mhux tiġi elett biss, id-demokrazija meta inti spiċċa tmexxi l-pajjiż bil-mod demokratiku. Li inti spiċċa mhux tieħdu deċiżjonijiet to protect yourself, not to be in trial. Meta kellna. Il-pajjiż tal-Iżrael kif qed jgħid Netanyahu għandu 7 frontieri. Wieħed mill-ikbar ġurnalisti ġew l-Iżrael għadlu inti imma inti għandek 8 frontieri. Ismani, Netanyahu ġi elett demokratikament ġew l-Iżrael. Ma ġiex, għax kellu jagħmel coalition. U l-gwerra mal-Ħamas għandu approval rating ta' fuq xi 80% għalija. Jiġifieri kollha fil-kuntest tisma' ħafna l-medja tal-West biss. Kollha demokratiċi. Le, żomm. Il-medja tal-West. Le dik il-medja tal-West. Imma r-realtà meta tara il-medja tal-West. Ġifieri l-Palestina mhux qed jaqblu mal-Ħamas. X'inhi? In-nies tal-Palestina. Le mhux qed jaqblu mal-Ħamas. Imma x'wassal għal dak li qed naraw illum. Inti tittara daqsxejn ta'. Isman, jekk nista' naraw minn punt ta' tluq, x'wassal għal situazzjoni, u lut qed nitkellmu għax qed induru naqdu ċirku għal xejn. Jekk mhux se naraw minn fin beda il-punt ta' tluq, x'wassal illum il-ġurnata s-sub. Imma sam qegħdin x'għamel? Eżatt, x'inhi taf kemm il-pajjiż qed tissupplixxi l-Iżrael bl-armamenti? Għandek l-Iżrael? Taf kemm il-pajjiż? Għandek l-Amerika l-ikbar waħda għadha xi ġifieri. L-Amerika, Awstralja, Ġermanja, Franza, l-Ingilterra. Ġifieri inta titkellem kważi 7 pajjiż. M'għandekx ċans terbaħ lill-Iżrael. Ir-rabħa tal-gwerra qatt ma tkun biss bl-armamenti, mhux l-informazzjoni tiegħek. L-Amerikani daqs kemm nafqu flus u daħlu ġew l-Afganistan kif talqu minn hemm. Wejja come on, ma nagħdux nidduru ma l-affarijiet. L-ikbar saħħa li hemm fil-Middle East hija Iżrael. M'hemmx dubju. Kontra armata ta' pajjiż ieħor, bla dubju. Imma meta llum il-ġurnata qatt nara l-casualties li huma stess qed jippruvaw jaħbu u dawk il-casualties kemm qed tkun mhux fuq bniedem biss qed nitkellem fuq l-ekonomija, qed nitkellem fuq is-sitwazzjoni tal-pajjiż. Taf int kif inhi qiegħda s-sitwazzjoni l-GDP tagħhom kif inhi qiegħda. Kieku ma kellhomx is-support minn pajjiżi oħra, laqqas baqgħu sal-lum il-ġurnata qegħdi. ħanitkellem naqajjen issa. Tkellemtu biżejjed issa ħanitkellem. Ħanitkellem naqax minuti jien fuq din biċċa. Issa daqshekk. Issa daqshekk. Ħanejdlek trid tara kemm se tibqa' tmur lura. Huwa importanti li tara x'ġara qabel għax inkella. Ovvjament ma tista' tqajjem l-ebda argument. Imma kemm ħammorru lura? 20, 30, 40, 100 sena, 200, 2000 sena. Għax hekk ħanqogħdu sejrin hekk. Allura anka Malta mhix tal-Maltin, xi darba min jafta min kienet. Issa, il-problema li nara jien ovvjament hija diffiċli biex tgħix ġo dik l-erja, għax ovvjament daw ideat differenti, jappoġġjaw politikanti differenti barra pajjiżhom. Issa jekk jaħaj ikollhom mur sa Second World War. Edha fl-aħħar mill-aħħar il-problema mill-ħolqa mhux l-Ingliżi. Rappo daw. Ma xkont għamel. Ejwa, ma daw ħanejlek. Xkont għamel dikont l-Ingliżi. X'tagħmel bihom il-lut? X'inhi? Għamel, ma żommhom Londra. Tarbihom minn għandek x'għadhom fuq ħadd. Mhux hemm l-art tagħhom din. Ma l-art tagħhom. Ħanejlek meta kellna meta kellna il-doktor Rakoni. Ħadd m'għandu l-art tiegħu.
Il-Dr. Rakoni jazzi hawnhekk. Fil-verità ħadd mundu l-arti. Ejwa, ma meta kellna l-Dr. Rakoni jazzi hawnhekk. Dik il-verità, għalhekk il-reġjoni problema. Mhux ir-reġjoni tal-arġena. Ma mhux ir-reliġjoni. Dr. Rakoni jazzi kien qal. Taf xed jgħidu, immaġina inti tmur safra, all right? U tagħmel pereżempju 3000 sena. Għas-saħħa tal-qed niċċajta. Tmur safra u tagħmel 10 snin barra mill-pajjiż. Tiġi l-ġo darek issib settlement ta' nies. Ma tal-Inglesi. Ismin tabra miskont il-bibja jgħidlek kien meta għadda. Ħolqu problema kbira. Jiena mmur safra għal 10 snin. Ġodda tiegħi insib nies oħrajn. In-nies l-oħrajn anzi mhux ngħidulhom aqbżu lil barra. M'għandux argument. Kif m'għandux argument? Ma ngħidulhomx aqbżu lil barra, ngħidulhom ejja ngħixu flimkien. Le, neħxu flimkien. Kamon, neħxu flimkien. Issa, dan ta' dwir ta' diskors. Il-problema mela ħolquha naqblu. Li din ħolqot l-iktar wara World War II. Suppost Churchill qal li rebħu l-gwerra. Issa jien insaqsi. Qabel il-gwerra l-Ingliżi kellhom kważi nofs id-dinja taħt idhom. Wara l-gwerra da spiċċa. Laqqas l-Ingilterra tiegħu u ngħidu li rebaħ, ma nafx rebħija di. Għax falli għat kontrolla kważi d-dinja. Ma rebba fil-Ottomani, ju. Ejja, ma efimni. Jien għalija. Għamil mal-Ottomani. Issa. Il-gwerra kiet maqqana mal-Ġermaniżi. Issa. Kamon, fġalla. Fil-Middle East qed jgħid. Issa tant. Le, fil-Middle East li ġara. Tafaw L-Ingilterra x'qed tokkopa tagħmel il-Middle East, minn fejn ġiet? Tafaw il-problema. Minn fejn ġiet hemmhekk il-gwerra, kif spiċċat hemm? Le, tafaw il-problema hemmhekk Mario. Wara l-gwerra. Issa Mario Mario ħankompli daċċeti. L-istess argument. L-istess argument. Dak fl-Afrika. Għandhom dritt. Eqfu naqra, għall-argumenti. Issa, il-problema dejjem tibqa' fl-aħħar mill-aħħar huma flus u armamenti. Eżatt. M'hemmx fiex noqogħdu nduru. Voldri jiena għalija l-Iżrael kulħadd jaf għandha armata b'saħħitha suppost dawn għandhom Alla jbierek l-aqwa defense system fid-dinja u erba' tal-Ħamas Alla jbierek għamlu ħerba f'daqqa waħda daw f'Ottubru. Issa jien insaqsi kien hemm allura motivi oħra li ħallewhom apposta daw b'xi mod jew ieħor jagħmlu dak li jagħmlu. Da l-eżempju. L-eżempju l-eżempju li ġibt fil-bidu tad-diskors ta' jien hawnhekk. Jekk jien noħroġ barra u nintaqa' ma' Mike Tyson li kellu 30 sena. U mor jien Alla jbierek dan ngħidilkom il-losta tajtu xeba. Ifimni. Naħseb jena. Tal-Russi u tal-Ukreni di. Ejja, u rġajt l-istess argument. Kif il-Hamas Alla jbierek daw ħatfu dawk l-ostaġġi kollha tal-Iżrael meta daw għandhom laqwa tista' tgħid laqwa armata fid-dinja. Something mhix Voldri hija dik Voldri hemm ħafna. Dejjem flus. Taf x'inhi l-problema? Titngħidlek x'kienet il-problema Melkem. Mela l-Iżrael u grazzi għal Trump, għax issa rrid ngħidlu grazzi għal Trump għal xi ħaġa. Grazzi għal Trump, l-Iżrael għamlu dak li jgħidulhom l-Abrahamic Accords. All right, fej innormalizzaw, fej innormalizzaw ir-relazzjoni tagħhom ma' Saudi Arabia, mal-Bahrejn, In-normalization kien saret mal-Emirates. L-Iran li huma number one backer, l-Iran li ma jħobbx bader, li huma number one backers tal-Hamas. Li huma number one backers tal-Hamas. Malli raw li Saudi Arabia qed toqrob lejn l-Iżrael, żvrillaw, iġġennu, qallu l-Madonna ħan nispiċċaw. Alright, izolati waħedna, ma nistgħux inkomplu noqorsu l-Arab biex jattakkaw b'mod antisemita l-Iżrael. X'għamlu? Alright, fuq il-Hamas. Ovvjament, inaqdu flimkien daw u qarsuhom. Allura għamlu dilazzjoni, ħalli noħolqu gwerra, ħalli normalizzazzjoni li kienet sassir bejn l-Iżrael u jkun hemm il-paċi fil-Medju Orient. Alright? Normalizzazzjoni li kellha ssir bejn l-Iżrael u Saudi Arabia ma tibqax għax jafu li Saudi Arabia huma simpatizzanti mal-Palestinjani wkoll u ma jridux jaraw gwerer bejn l-Iżrael u Palestina. X'għamlu qalqlu marru joqtlu biċċru xaba Iżraeliti bladdoċ bladdoċ u x'għamlu l-lut mhux ovvjament kellhom jirreaġixxu. Ma naħsibx li kienet fl-interess tal-lut illi joħolqu din il-gwerra meta kienu qed jinnormalizzaw xi ħaġa li ilhom jixtiequ jinnormalizzaw ir-relazzjoni tagħhom mas-Saudi Arabia.
Jien naħseb fimni. Ma jridux fil-verità. Il-gwerra huma flus. Dejjem nibqgħu nduru l-Iran u warras tal-problemi kollha fil-Medju Orient, laqas huma l-Palestinjani u l-Iżraeliti. Mhum għandhom l-ebda interess l-Iran, mhux l-Iran, l-Iranjani, mhux in-nies Iranjani, għax in-nies Iranjani l-istess argument li nagħmel tar-Russja. U ma nissew ġew maħtufin mill-reġim. Ewa, ma inti taf xetret u Min irid jappunta subħaj lejn bħala reġim. U fejn ma jridx ma mhux reġim. Ma tista' bir-rispett kollu tal-li qed tgħid inti dejjem tgħid mhux in-nies u għall-gvern. Alla xiritu, inti taf xetrit imma. Bħal ma jridu l-Ewropa. Tridu dejjem gvern. Li huwa pro EU. Dak l-importanti. Allora il-Hamas mhux in-nies. Mux għannes, votawla. Allora l-salfat. Allora s-salfat. Neħħaw l-elezzjonijiet. Tellawhom darba u neħħawhom l-elezzjonijiet. Le, mhux vera, li ġara. Le, li ġara. Le, isman, in pala sena mek nista' nitkellem iktar bid-dettal. Li ġara wara rabħet il-Hamas, l-dinja kollha ġew boycotting li daw rabħu. Fejn rabħu u kien hemm nies Maltin li talgħu jobservaw jagħmlu observation fuq l-elezzjoni. Id-dinja kollha għatawlhom il-fondi u anke s-support. Tal-Fatah hemm stazzjoni partikolari li kien taħt daħalan, mhux ngħidlek ukoll, kienu qed jippruvaw jagħmlu kolb ta' stat kontra dik l-elezzjoni rabħu tal-Hamas. Li ġara tal-Hamas tant kienu konxi u kienu aware waqfuhom. Bek spiċċaw ġo Ramallah. Il-persuna li kien il-poplu Palestinjan kollu maqud warajja, kulħadd jaf kif ġi l-ewwel msakkar ġo l-konvenju fil-komponent tiegħu. Kif ġi assassinat. Li Arafat. Ma nafix il-bad. Taf il-medja tal. Forsi inti awtorità ma jinnafa li l-Hamas ħadu l-poter. Alright, u daru għal dawk ħadu l-poter rebħu l-elezzjoni, inta tikkontradixxi li daħlu fil-poter. Abdu u keċċewhom li qatlu. Le, għad tikkontradixxi li lek innifsek wejn. Ngħidlek għala. Il-Hamas rebħu l-elezzjoni. Reviżjoni tal-istorja kif saret biex nippruvaw nġibu l-Hamas bħala xi ħaġa sabiħa jiġifieri. X'inhi? Qedlek dik hija reviżjoni jiena li dik hija reviżjoni tal-istorja kif saret propja. Għax il-Hamas, mhux għax il-Fatah maċċettawx il-Hamas, il-Hamas meta rebħu l-elezzjoni qabdu daru lej dawk l-elementi moderati li kien hemm fis-soċjetà ta' Gaza li kienu membri ħafna minnhom tal-Fatah u qatluhom. Jew keċċewhom il-barra bħalma jiġri issa għajd li issa ġo Gaza. Meta jkun hemm xi ħadd li jgħid isma' jiena rrid inkun moderat lejn l-Iżraeli, trid nikkoopera mal-Iżraeli x'għamlu. Jaqbdu jalquhom f'nofs tat-triq. Min fin Mux għanajdek mux vera jew vera, urini evidenza, tajdlix klim li titfa' qoddim in-nies mingħajr ma jkun hemm evidenza. Murara hemm xi artikli. Le, ħanajdu jekk hemm xi ħadd jekk irridu jkun hemm il-paċi. Għalija ġo l-Ewropa x'jien fl-aħħar mill-aħħar ġo l-Ewropa ngħix. Naqbil miegħek. Irridu nieqfu nindaħlu. X'jagħmel kull pajjiż? Għax l-Ewropa di l-problema tagħna. Lej, għal-kem nejdu li aħna namlu fil-libertà. Ġifieri ma nindaħlu x'inhu jiġri fil-vant nofsani u ħallhom jagħtu bejnietom. Jew noqgħod nindaħal fer-Russja x'qed jagħmlu Russja. U l-interferenza. Tħalli pajjiż invadi. Rajtu ġara meta ma ndaħ. Mala sewwa. Ġara meta ma ndħalniex meta l-Ġermanja fatit iċ-Ċekoslovakja. Daħal bqa' sejra il-Ġermanja. Jara, il-Ġermanja. Wara dik il-gwerra kif għattajt int. Tal-Ġermaniżi. Ismani, mela allura ħall-mur fil-punta qabel mela allura li l-Ingliżi tajjeb iddominaw l-Iżrael ħanejtek jew ferem l-Iżrael illum. Tajjeb ilu daw minn 1918 x'kienet dak iż-żmien law. Le, l-ewwel li tagħhom il-permess tal-li se emigraw fin-19. Le, ma fil-1940 sa 1918 l-Ottomani sewwa tilfu l-poteri tilfu staħħa ngħidlek. Minn meta? 1914-1918. 1914-1918. Bejn 1914-1918. Le, zom. The Ottoman Empire sided with the Central Power. Aħna rridu naħħom il-ġom aħna ġo l-Ewropa di l-problema li għandna li kulħadd irid jgħix bid-demokrazija li għalina hija tajba. Id-dinja mhux kollha l-istess. U aħna qed nispiċċaw nagħmlu edewwa l-Ewropa. Li m'għandniex għalfejn ikunu l-edewwa tagħna. Jiena minn ġo Malta
biex ngħid il-Palestina kif iridu jgħixu. L-Iżrael kif irid jgħix. Ir-Russja kif trid tgħix. Iċ-Ċiniżi kif iridu jgħixu. Aħna għandna l-Ewropa tagħna. Il-grazzja li għandna f'dal-età li qed ngħixu aħna, li għandna eżempji tal-passat riċenti ġara meta ħallejna lil xi ħadd li kien moħħu biex jidħol ġo pajjiżi oħrajn. Meta kien hemm nies li raġunaw bħalek Malcolm, il-gwerra ġiet tiġri iktar wara biebu. Imma l-gwerra wejn irridu il-gwerra irid ikollu l-kuraġġ xi ħadd li l-pajjiżi ġo l-Ewropa ħafna minnhom kienu jaqblu ma' Hitler. Dik il-verità. Kienu jaqblu ma' Hitler ħafna mill-pajjiżi li kien hemm. Ma kien jaqbel ma' Hitler, mhux kulħadd ħalleh dieħel ta' pajjiż. Ħallew dieħel. Dik il-problema. Żgur ħallew dieħel u mbagħad fix-xejn raw il-folja ħaddur. Mbagħad iduru n-naħa l-oħra, bħalma dejjem jagħmlu. Deki, l-affari. Hitler beda jinvadi. U ħallew jinvadi, u ma ħallew jinvadi għalfej ħallew jinvadi. Għaw xaħat jisajdi għalfej Hitler invada l-Europa? Għaw xaħat kapaċi jirrispondi d-domanda għalfej Hitler invada l-Europa? Għaxrit jgħamil għalla r-rennu tijaw, tal-sena. Le? Ma xrit jgħamil. Aqra wara l-ewel gwerra dinija. Kolħat nazist, pa. Aqra, le. Issa ideologija, mi diċi ġviri. Aqra wara l-ewel gwerra dinija. Flima sta ġibu l-Ġermanja, l-Franċiżi u l-Ingliżi. Umbat iftaħħal tajdli għax irid kulħadd nazzista, in-nazzizmu u ideoloġija li uża Hitler biex jiddomina, veru, pero x'in ir-raġuni li dik l-ideoloġija rebħet għax dak iż-żmien l-umiljazzjoni li għamlu lill-pajjiż lill-Ġermanja bid-dejn li għabbew għabjel qatt ma kien tista' toħroġ Ebda biex rebħet għax fil-1933 qabad fil-1933 Hitler x'għamel? X'għamel fil-1933 Hitler? Meta ħalaq il-Parlament, l-għada x'għamel? Biex jiddomina. Ibbenja l-partit, qabad il-komunisti. Sarawenetu mhux Ġermaniżi, imma mhux hemm il-punt. Tajjeb x'jiġifieri. ċensura permettili. In il-pajjiż tiegħi. Li ġara wara l-ewwel gwerra dinjija. Imma il-pajjiż tiegħi għalfej kellu jieħu l-poter. Il-ġara. Il-Ġermanja tilfet dawk il-biċċiet fl-ewwel gwerra dinjija li Hitler jitrekwista l-ura. Akkwistom, waqafhem. Permettili. Għala, għax wara l-ewwel gwerra dinjija. Imma the pride. Was the story. Tal-Ġermanja. Għandek raġun tistemmen kif tifhimha int. Imma jiena tinħares lilna minn aspett ieħor. Il-Ġermanja wara l-ewwel gwerra dinjija u t-telfa li kellha. Il-stat ta' umiljazzjoni li għamlula l-Franċiżi u l-Ingliżi u l-oħrajn ma setax tibqa' tiċċatta li tiġi umiljata b'dak il-mod, speċjalment bid-dejn li għabbew bih. Li dak id-dejn qatt ma tista' tifdih. Ġifieri tibqa' dejjem taħt dana. U bekk he raised up. Isma, ma nistax neċċatta dak. Ġifieri l-intenzjoni li kellu jinvadi Franza, li invadi il-Polonja. Jekk dawk huma stess, huma stess li kienu tafawlu d-dejn fuqu u miljaħ tal-li mhux lilu insomma il-Ġermanja għax mhux se naħduha personali. Apparti minn hekk tinsix. Jekk naqraw fuq Hitler propja l-karattru tiegħu bħala persuna u net mhux Ġermaniż. Dik waħda. Awstrijak. U rikib mewġa ta' in-nazzjonaliżmu li jiena tniġġieled għalik. Tiġix x'ismu l-speeches tiegħu tista' tismagħhom tarahom u taraf fihom. Bl-iskopijiet. Imma żomm, is-speeches tiegħu kienu dak iż-żmien kien mħabba kif ġiet il-Ġermanja. Iva, mhux hekk qed in-nies ma kinux wara ta' xejn. 100% naqblu ġifieri. L-istess qed naqblu, mela qed tgħid li inti għax inti qed tġib li dal-eżempju l-Ħamas in-nies li għandha warajja mhumiex ta' xejn warajja. Biex inħolqu toħloqhom il-klima ta' dak iż-żmien. Ja ħasra, ħanistaqsik domanda. Dik il-problema. Meta n-nies kollha kienu wara Mintov. Għalfej.
Għax kien ikkonvinċihom dak li qed jgħid. Le, għax kien situazzjoni kienet tal-pajjiż kif inhi. U kien x'ismu, lojali lej pajjiżu, kien patriot ta' pajjiżu. Meta inti tkun patriot ta' pajjiżek għad-drittijiet u d-dinjità u l-libertà tiegħek, in-nies bla ma trid. Mela qed naqblu lin-nies qegħdin wara l-Ħamas għax huwa patriottiċi. Naqblu jew mhux naqblu. Mhux ma' l-Ħamas biss, dik il-problema. Ma kulħadd. Illum il-ġurnata ġol Palestina, ġol Gaza, għax ġus saħra, għax wejn għadda jsemmi affarijiet. Ġol West Bank, kull mem il-PLO, li huma jaħalfu għas-sigurtà tal-Iżrael u għam speeches ta' x'ismu tal-President bħalissa Abbas, ta' Abbas, li hu jgħid is-sigurtà tal-Iżrael hi priorità tagħna. M'hemmx Ħamas hemmhekk, l-Iżrael il-ħin kollu qed ikasbar, joqtol, jieħu, ifarrak, jagħmel. Ma kondannax il-Ħamas imma wara li nistgħu nġibu eżempju żgħir. X'ħajerġa' jiġri ġol Ewropa. Sewwa, il-Ġermanja semmejniha waqt il-gwerra tal-Ukrajna. In-nies Ġermaniżi taħseb jimporthom mis-sanzjonijiet li qed tagħmel l-Ewropa u huma qed jitilfu l-jobs. Mela issa ħajkollok kriżi ġol Ġermanja. Kif kellek qabel bdiet World War II? Chamberlainizmu da. U kif tala Hitler fil-poder. Kif raġuna Chamberlain Le, bit-Ċekoslovakja. ħanejdlek isma' inti Wayne jiena u inti jekk għandna sewwa x'nieklu. M'għandniex problema, hekk għandek 40% tal-poplu m'għandux xogħol u m'għandux jiekol. Ma tistax tinjora. Hekk kienu reġgħu il-Franċiżi qabel ta' Hitler. Ejwa, mhux għalhekk ara. Inti issa l-problema il-history qed terġa' tirrepeti. Putin ma tiqaflux l-Ukrajina u joħloq l-gwerra mondjali oħra. Li kelli nkun qed niklu ma tantx idum biex jispiċċa. Iktar ċans jispiċċa. Emmenti issa l-Ġermaniżi jerġgħu jaslu fi-stat. Sewwa minn hemm preżentament imexxi l-Ġermanja, l-Ġermanja kissira ekonomikament. U n-nies fl-aħħar mill-aħħar wejn inti taf għax kont daqsxejn fil-politika. Il-Ġermanja ċentru l-emin ħajarba, ċentru l-emin. U iktar favur l-Ukrajina minn Scholz. Għax Scholz kien weak. Il-problema hija l-weakness ta' Scholz kienet u mhux soċjalist. Ara, int għandek il-far right tal-Ġermanja. Minnaħa jissapportja l-Ukrajina. Il-far right tal-Ġermanja. Il-far right tal-Ġermanja. Ideoloġija fil-Iżrael, ideoloġija fil-Ħamas, ideoloġija issa. Il-far right tal-Ġermanja sewwa sar kważi l-ikbar partit li hemm ġol Ġermanja llum. Da jekk issa l-Ġermanja ħadd kompli l-ekonomija sejjar allura da ħajjispiċċa. Erba' tiem oħra da jiġi 50% plus 1. Diġà qal, aħna noħorġu mill-liju jekk hemm bżonn, mhux problema. Jekk toħroġ il-Ġermanja mill-liju, min baqa' tikrolla liju. Sewwa, u daw qal aħna diġà aħna x'importana x'jagħmlu r-Russi. Aħna mhix problema tagħna. Kif in a way għamel Trump għalhekk tela. Trump dejjem populist. Għalien niġi nitmellaħ x'jagħmlu l-pajjiżi l-oħrajn. Jien laqwa l-Amerika biss jinteressani. U għalfa għal-Musk, u x'qad għal-Musk għad li we have to make America great again. Internally, mhux externally. Internally, mela, mhux hekk. Mela, Wayne, ma nafx kan idu ieħor. Wayne, ħallina għax sarali. Wayne, inadni ma kienx. L-aħħar domanda u nagħlqu. X'jidillek bid-deċiżjoni illi ħadu daħħajħor biex il-bader bija sewa. L-International Criminal l-ICC u l-ICJ. Dawn it-tnejn. L-International Criminal of Justice u l-International Criminal Court. Tajjeb, dawna fuq Netanyahu, insomma, u li dan issa qed taħt arrest ħafna pajjiżi. Issa hawnhekk ħansaqsik l-istess domanda, però alla barra ftit li l-Amerika mhux qed tirrikonoxxi dan l-arrest. Issa ma ninsewx illi l-ICC u l-ICJ kienet magħmula fil-bidu mill-Amerikani, l-Ingliżi, ir-Russi. Għal min? Kontra min? Damra Nuremberg ħarġet. Imma għal min kien magħmula? Fuq min ġiet imwattqa? L-Amerikani għandhom immunity. Qed jgħidu l-Amerikani, qed jgħidu ma mhux hekk. L-Amerikani huma bħala soldati tagħhom għandhom immunity. Però għal min magħmula din?
Għal-min mamul, għal-peta d-dinja ġiviri. Ma xekka, biex huma dejjem ikun. Issa domanda ti. Ma allora, da 5 pajjiżi wafqu, għandek ir-Russja, l-Ingilterra, China. Mux ta' United Nations il-Konsell ta' Sigurtà. Il-5 Musketeers tal-Joker. Meta jfittilhom jużaw il-vejto u jwaqfu lek il-mozzjonijiet li huma suppost ġusti. Imma x'tirrispondi inti? Tina fuq Netanyahu qed taħt arrest. Il-wejn. Taħseb għaw xaħat ħajizzatta. Kikol Mossad mux jaħdem biz, kikol garantiri kem min ifettillu jgħamil il-xismu. Jina, ma najlek. Ma għet toħtor, għet jgħidulu ħallajtom bil-ġuħ, ħallajtom bil-laċ. Daqsek. Għet jgħidulu. Daqsek, wen ħanaslu miegħu. International Criminal Court u l-International Għax ħadħawduni, l-ICJ. International Criminal of Justice. L-ICC. L-ICC u l-ICJ. Dak hemm tnejn. L-ICC. L-ICC L-ICC u l-ICJ. Ħarġu suppost mandat ta' arresti. L-ICC ħarġet. Id-domanda di jekk iġew Malta narrestaw aħna. L-Italja ħarġu L-Italja mill-bidu. Għax anka l-armamenti ma batu. Il-pajizi li batu huma. L-Italja ħad arrestaħ ġifiri. L-Italja laqas l-armamenti ma batu lilu. Ox jarrestaw. Le, ma għalmenu li ħadu stand ċara. Ma l-stand hija ċara, Amerika. Stand ċara. Nistan nirrispondi Ejwa, ħadda ħajrispondi, x'inkella. Sużana Wayne. L-ikbar odda, dija storika, l-ikbar odda li għandhom terroristi bħal Hamas hija simpatija antisemita tal-Nazzjonijiet Uniti. Dik hija l-problema. Li nara redikolu tal-ICJ, għax imbagħad hemm inkonsistenza, li ħafna inkonsistenzi naqblu 100%, għax tinsix li hemm arrest warrant tal-ICJ fuq Putin imma dawk l-Amerikani jikkritikaw il-pajjiżi għalfejn ma jarrestawx, imma fuq Netanyahu le. Imma biss ngħid illi inti tpoġġi il-Prim Ministru li huwa demokratikament elett ta' pajjiż fuq l-istess livell ta' Mohammed Deif li huwa leader tal-armata. Organizzazzjoni terroristika bħal Hamas. U mhux il-leader tal-Hamas, u l-leader tal-armata. Hija redikola u li tpoġġi. Hija li tpoġġi l-aggressur u l-vittma f'dan il-każ fuq l-istess livell hija redikola għall-aħħar. Issa biex ngħidu kollox, u qed tirriskja l-ICJ, minħabba l-kwestjoni tal-Hamas u tal-Izrael li titlef għax ma jkollix support tal-Amerikani. Tal-Istati Uniti, nafu. Li titlef, jekk l-ICJ tirriskja fuq il-kwistjoni ta' Netanyahu li titlef il-kredibilità kollha u ħadd ma jibda. Il-fondi, skużani. Alla x'preda tagħmel l-ICJ. Titlef il-fondi mhux il-kredibilità. Le, taf min jibbankrolja l-Nazzjonijiet Uniti, l-Istati Uniti, all right? Jekk il-Nazzjonijiet u Trump tad-dinja kollha ħallik. Jekk Bader qed jifraħ li tilha Trump għall-kwestjoni tiegħu ma tantx ħajkun xi ħepi. Għax Trump qal jekk il-Nazzjonijiet Uniti dejquna naqbdu noħdulhom il-flus, mbagħad jaraw se jagħmlu. Ma aħna naqblu Trump anzi is unpredictable. Il-Hamas iħobbu jqogħdu joqorsu n-Nazzjonijiet Uniti għax għandhom 4 simpatizzanti li huma antisemiti li kienu brainwash meta kienu żgħar dawn minn żmien l-università u jaħsbu li d-dinja timxi minn wara l-bank tal-università u ma jarawx l-affarijiet kif ikunu qed jiġru. All right? Għaw xejdu ġew trabbew brainwashed totalment kontra l-lut. Nkollu brainwashing kontra l-lut. Imma inti taqbel ma l-ICC ġifieri taqbel jew ma taqbelx ma deċiżjoni li ħadha. Ma nistax naqbel illi inti tpoġġi Prim Ministru ta' pajjiż elett demokratikament fuq l-istess livell ta' leader ta' organizzazzjoni terroristika. Issa biex ngħidu kollox. Ma taqbel ma' Putin li huwa taqbel ma l-ICC jew indictment kontra mhux għalhekk. Jew tajba jew ħażina. Jew ma naqbilx magħha. Ma f'xejn. Hemm ħafna inkonsistenzi naqbel magħkom, ħafna inkonsistenzi fuq Putin u Netanyahu u ICJ u taħwit laqsna jekk illum ġurnata teqa' fil-gwerra fil-Middle East. Netanyahu spiċċaw trial. Tal-verità. Żomm. Le, zom, illum ġurnata jek tiqa fil-gwerra ġol Middle East, Netanyahu jippoġġa fit-trajl. Jibqa' Prim Ministru ta' pajjiżu Le mhux ta' trajl tal-ICC, ta' pajjiżu stess. Mhux għalhekk ngħidlek. L-ICJ
il-judges li huma pro-Palestina u ICJ. Pro-Palestine ħalina l-lahu jek. Pro-Palestina antisemiti u ilhom jgħidu kontra l-Izrael. Kull min jgħid kontra l-Izrael antisemitiku. Ismani. Hemm qed favur Palestina mill-Izrael, mill-Izrael hemm qed favur Netanyahu. Mario, mhix kondanna mhix kondanna fuq Netanyahu, Mela x'inhi li hemm biżejjed prima faċe evidenza li kienu nużaw il-prima faċe allegazzjoni biex dawn jiġu arrestati jiġifieri waqfin biex ikunu maħuda għal trajli. Jista' jkun it-trajli għata favorihom daw. Mhux hekk? Ma daw tgħidulhom isma' ġint ngħidlek speċi, jien ma nix niġi xejnulu. Mhux hekk, ekku. Da mhux missju bħal. Arrestat. Mhux hekk. Ġifieri għal-fuġitiv. Netanyahu galant, li kien Netanyahu galant. Għalla jbirek li kħedċen Netanyahu għax ma qabilx miegħu, għax baza minnu, għax anka kien iċċerċjaħ ma tajt. Edi taqbel ma l-ICC, ġifieri, taqbel ma deċiżjoni ħadd l-ICC bader. X'imkien irid ikun hemm ġustizzja. Taqbel ma taqbelx, li huwa jew le. Ma hix kwestjoni taqbel ma taqbel. X'imkien irid ikun hemm ġustizzja. Mhux ħajrispondi, x'ma tafx ħansaq. Le, għax nrid nirrisponda x'in nies mhux titihom iva jew le u tispiċċa isak. Sew ejja. Trid ikun hemm il-ġustizzja. Jekk ma tsaħx il-ġustizzja, nista' nixu f'ġungla. U dik il-ġungla kollha ħambatu l-konsegwenzi tagħha. L-ironija, Mario, l-ironija hi li mela tressa xi ħadd bħal għax di l-inkonsistenza, għax l-inkonsistenza tal-ICJ tibqa' tinġibet, ġifieri. Xi ħadd bħal Khomeini li joqtol in-nies tiegħu u joqtol il-gejz u xejdulu u jagħmel xejdulu joħloq dawk il-gwerer kollha, Alla jbirek l-ICJ laqas stress u da laqas biss jissemmieħ xejn. All right, dittaturi oħrajn ġo pajjiżi oħrajn laqas biss jissemmew l-ICJ. Alla jbirek Madonna minn daqsdaw gwerer, minn daqsdaw sitwazzjonijiet Netanyahu raw bħala problema. Ma ta' sensu. U ma tistax poġġi il-vittma u l-aggressjoni. Di l-ICJ għalet għada ħallihom bil-ġuħ, ħallihom bil-arx, ħallihom bla dawl, ħallihom bla medicina. Dik il-ġustizja, dik għax jibdew mill-ICJ. Umbat tispiċċa ftaħt l-ICC Criminal Court. Imma umbat għandek, l-attakki li għat jisieħu, għat jiġu rekordjati u għat ċandru live. Da mux għat najdu recorded u fuqam xwi naqra editing, għat nitkelmu live fil-ħin li għat jisiru l-affarijiet, għat jiġu trasmetti l-dinja kollha. U daw l-affarijiet għat jidru ċari. Nint ma t-tattakka sptar, ma t-tattakka sptar. Ejwa, biex għat l-ICJ, l-ICJ għalet ċara l-istoria. Asmani, il-kustjoni mux li t-ġaxħadhom mill-li kellu x-xorbu laf. Għalek li taqbad t-bombardja. Fejn nistaf li għemmek għat. Ġifiri taqbel ma l-ICJ naqbel ma li t-sir il-ġustizja. Għawra, ma taqbel maħħom? Naqbel ma l-ġustizja. Mux fuq bis wieħed jew liħor. Le, mux naħrab lek, għat nirrispondik. Insert Marti. Jek joħdok il-passaport jien id-defendik. Nirrapjaw jew. Merki ma jgħala inti. Le, jena taqol ħafna organizations. Ġiva ma taqbex maħħom. Ma nafx kemm il-wahdaw. Le, ma taqbex, żgur. Le, jem bħal organizations. Għandhom saħħa biex jgħamlu. Ġivi l-ICC, laħġat wara Norimberg u xnafien niskapjaw. Kolla daw kolla jkollhom aġenda tagħhom. U jużaw għadajjan fej jaqbillu, jenke kol affarijiet jintużaw ma kolħat l-istess. Le, għandek istaqbilna, kolħat l-istess. Ejwa, kieku kollox bl-istess scale. Ma mux dejjem fej jaqbillek. Biltu, kważi. Għam punti kruċjali. Kamu? L-niskapjaw dal-ICC. Għettajdu intom, mux għettajdu, mux naqbex maħħa. Għam punti kruċjali. Għandhom mezz jew metodu biex jwaqtu dak li jgħidu le. Ma m'għandhomx jekk il-pajjiżi għandhom għalhekk qed ngħidu. Għandhom biex jekk daħħeġ Malta u l-gvern Malti jgħid li Netanyahu narrestaw jiġu Malta narrestaw. Ma jiena hemmhekk qed naqbel ma' mhux ħajjed jekk tal-gvern Malti għax għall-gvern Malti l-Iżrael mbagħad. X'inhi? Ma mbagħad tkun lest li toħloq inċident diplomatiku mal-Iżrael. Imma skużi, imma allura xiex. L-Italja lesta ġifi toħloq inċident diplomatiku. Imma jiena mhux se żball. Right. Li Salvini. L-Italja dilli ċettat. L-Italja jista' jkun imma Salvini li huwa parti mill-gvern għalija jista' jiġi Netanyahu jew mhux ħana resta. Ħanerġa' ngħidha. Għaddik id-domanda. Għandna għodda biex daw l-affarijiet Orban, Melkin. Silbek Orban għallu tista' tiġu titlaq meta trid. Għalhekk folder da kolħadd tifhimni. Ħanerġa' ngħidha għandna hemm għodda biex tista' twattaq dak li qed jgħidu jew daw l-organization qed tissakjaw l-flus għal żik ta' xejn.
Daw ħela ta' flus, kollha ħela ta' flus bil-United Nations b'kollox. Inti l-ironija rajta, mela l-mara li għattamel tal-United Nations tal-UNHCR u tal-Rifuġati, ir-raġel tagħha l-ikbar wieħed li għandu x'jaqsam mal-armamenti. Ħalli nibġaħalla. Kollox dej. Wieħed joqtol u liħor minn għalih ħadd isalfa. U salva. Ħanajlek il-United Nations huwa talking club. Tajjeb li jkun hemm talking club imma semmek jasal għalhekk qed ngħidu għandhom għodda biex jwattqu dak li jridu. Ma jridux x'qas iridu. Mhux dejk ara. Dawk hemmhekk public figure u pagi kbar. U mbagħad daqshekk. Tajjeb Mario. Naħseb għandkom raġun l-Italja, infatti, għax għandi kelli żbalien, esprimiet riservi. Ija. Walla, jina kelli informazzjoni ħażina, ma ftixta biex titlu bil-korrekti. Għalhekk qed ngħidu. Għandhom il-mezz jew l-għodda biex jwattqu dak li qed jgħidu jew kollox paroli fil-vojt. Mhux billi toħroġ ġeġiġuri bħal daw tagħmilhom bombastik. Putin Melkim hawn Malta u narrestawh. Jekk jiġi Putin hawn Malta li għandu arrest warrant mill-ICJ. U narrestawh x'jiġri? Ma naqbix jien. Le, x'jiġri? Missela biss. Jiġu Russi jitfawna. Missela biss. Imma sa isma' u l-cruise missile ġdida u daqshekk. U għak jixrijaw biex jarrestaw mhux biex indaħqu d-dinja bejna. Wejn, di ġifieri di toħroġ naqra ipokriżija oħra mela allura l-Putin jekk jiġi fl-Ewropa narrestawx l-ICC. Ħarġet. Netanyahu ma narrestawx. Ekku, ġifieri. Hija tgħidula, hija organizzazzjoni. Kemm l-Italja kienet ħanerġa' ngħidha. kelli żball. Ma tajjeb li korreġuh l-iżball. Kol ma għandna clowns qegħdin fuq siġġijiet jobdu dak li jgħidu. Li jgħidulhom mala sewwet jgħid badera kważi d-dinja kollek, ja. Mela allura n-nies għandhom bżonn iqumu naqra fuq saqajhom. Ma se jqumu għax nagħmlu rivoluzzjoni inqaxtu. Ħanejdlek l-ironija tant il-barra l-ironija għalhekk issa jiena nixtieq kieku ngħixu demokrazija kif suppost. Min ma Nixtieq. Min ma jixtieqx. Imma l-verità taf x'inhi. L-pajjiżi fejn jgħidlek għaxaw il-Labor, ta' imma l-problema taf x'inhi, il-pajjiżi fejn hemm id-demokrazija hemm l-interessi li qed jgħid bader, ma jmexxix fil-verità l-gvern. Mela mexxu warah. U fix-xineriet waqgħu l-gvern fix-xineriet. Trump fil-kampanja tiegħu 56 jew 57 times. He mentioned. Issa Trump huwa l-eċċezzjoni tar-regola kważi li da he was rich enough li naxxilu jirbaħ elezzjoni għandu li Elon Musk miegħu wkoll li huwa l-iktar raġel sinjur fid-dinja u naxxilhom jaħarbu. Mis-sistema għax is-sistemi kollha ħadmu biex Trump ma jitlax. U trid tara records tiegħu l-iktar president li tala li ma ġej minn grounds ta' politika u laqqas diplomasija. Over and above l-iktar bniedem li għandu. Għandi kursità issa la jidħol fil-poter, ħana sa jiġi. Ngħidhom ma jagħmel ledi għax u cowboy. Li jrid ħajamel mhux li wieħed. Let's go. Ma naħseb li qal li Però jiena l-fatt li issa Elon Musk waraħ naħseb jiena ħadkun differenti naħseb tal-lem mill-iżbal. Tinsiex li Elon Musk fejn jidħol climate change jemmen. Ġifieri mhux ħaġa jagħmel l-istess żbali. Mhux climate change bit. Per eżempju, ma mhux ħaġa jagħmel l-iżbal joħroġ bil-Trattat ta' Pariġi. To make America great again, internally. Ġifieri meta tara. Fl-aħħar mill-aħħar għamel. Mario, ħanaqbad ma' Malcolm li jħobb ħafna lil Putin u lil Trump. Jien naħseb Musk ħajat it-teknoloġija lil Trump biex joħolqu hypersonic missile li tkun tiġri iktar minn ta' Putin. U jitfaħħa fuq Putin. Jista' jkun. Jista' jkun ukoll li warbut ngħidu mal-Ewropa. Isma' il-biżatijiet ta' il-mezzola flok Putin. Il-mezzola flok Putin. Il-biżatijiet bil-fantażiji tiegħu fuq il-development tal-AI u affarijiet oħra li huma relatati magħha. Hemmhekk kienet nibża, Jagħmel xi waħda. Ismani. U bħala bniedem hemm beżjuż, dak programm ieħor bader. Ekku. Programm Welcome on board. Ekku. Isma' hemm bżonn. L-AI nista' ngħidlek issa jiena fit-teknoloġija qiegħed. Ekku. Huwa perikolus illum jiġifieri. Eżatt, naqbel miegħek. Taf kemm aħna dipendenti fuq it-teknoloġija sirna. U ibda mitfakka. Jiena b'ġi sekondi korreġa jżballu. Tal-Italja. Imma il-biċċa. Mellek il-AI. Sidi korreġi li għandek l-affarijiet tiegħek privati kollha fuq Inti l-lum ma semmux il-biometrika. Min jikkontrolla teknoloġija. Jikkontrolla l-ħajtek. Dik għala Harari, Profs Harari.
Mandu xalfej, ħanajdu, mandu xalfej. Jek inti tuża t-teknoloġija on a day-to-day basis, tafal xie xinti espost. Isma, pero għabad għandek fatturi ħor tal-teknoloġija tal-li jista' jisru l-ek il-biometrika tijak illu. Jistaw jisru l-ek kollu. Isma, inħanajdek. Bl-AI jistaw jġibuk tajt affarijiet li ma tkunx xat. Unnis jamnu, n-nis jamnu, di tajba tal-AI, dan namlu program jor, n-nis għet jamnu ċuċati, per eżempju l-orsi xejjer n-nis, jamlu. Per eżempju, la safar, il-kukka tabbi, il-żar taħħa fuq spalletta u t-tir, ma t-esistix fin-natura, u n-nis jamlu how beautiful is nature. Namlu program jħor Mario fuq il-perikli tal-AI. Namluħ. Illum. U għet jiġru kull-jum, u l-qas jafu n-nis, specialment dawk li mumiex litterati fuq il-teknoloġija. U l-qas jien li 30 sena. Ifottu. Għaxajdu l naħdem fil-teknoloġija. L-qas jien ma nħossni preparat bizzejiet għall-AI. Jaħseb wara minn mhuwiex f'dik it-tip ta' industrija. 100%. Jivir kemm jistgħu jagħmlu bih li jridu jimmanipulawh. 100%. Nagħmlu programmi mhix conspiracy theory, hija teknoloġija. La jkollok saqajk, all right. Niġu waħda semma. Ejja nagħmluh tal-AI dan. Naqbad naqra magħkom. Ekku. Nsemmu lek Wayne, grazzi. Għalli kont magħna. Narak. Ciao Wayne. Mela grazzi lil. Ciao Bader. Ciao. It was nice to meet you again. Same here. Ciao. Grazzi lil Bader. Tajjeb li kien magħna u lil Melkim. U nirringrazzjaw ukoll lit-telespettaturi tagħna, il-followers tagħna illi għadu maħna, nasqala kem domna, domna mux ma nafx kem domna, sater nofs. Lezzijat, ha? Nejdu. Niskuża ruħi. Fit li ta' nofs, għandek lezzijat u kwart. Niskuża ruħi għall-istorbu li kien hemm, ovvjament. Naħseb jena. Ma nis għandhom bżon da tip ta' programmi, għax nqataw minn kullim kien. Dispjaċini li kien ċensura, għax li kien ikun iktar mħawar, u kien iktar ikun program, għanajtek, sabiħ, interessanti, imma sfortunatament iċ-ċensurawna li seħebna Steve Flora. Għal darbohra. Fil-fat, xtaqt il-belt għax kif kondiħer u naf li kien ħajkun hemm, kont se ngħidlu, int meta ġej għal dik l-istedina, qatt nerġa' ngħidilek meta ġej għal dik. Sfortunatament dik li tagħmel iċ-ċensura. Rridu nibqgħu naħdmu, naħseb naqblu li nibqgħu naħdmu għal paċi. Tajjeb ħalli kulħadd jgħix fil-paċi, niddebattu sura ta' nies bħalma qed niddebattu hawnhekk ma qbilniex. Imma ma tħannix fil-personal. Tajjeb. Aħna ma ħanbidlu ġewwa kollha mhux ħanbidlu l-andament tal-gwerra, mhux probbli aħna naqalgħu waġa rasna, bħalma qed naqalgħu. Min jaf min ra l-programm kemm ħajqlawna. Jaqlawna, normali, dik normali. Le, fis-sens kemm ħajkun hemm nies li jibda jargumentaw miegħek fuq opinjoni tagħhom li mbagħad tidħol f'ħafna. Fimni aħna hawnhekk insaqsu qegħdin, jiena nsaqsi żgur. Mhix qed l-espert. U li ħaġa li jgħidu għax inta tifhmu f'kollox, tifhmu f'kollox. Aħna qed nagħtu l-opinjoni tagħna, tajjeb nistiblevaw nistiednu n-nies li huma għanajtek esperti fuq l-iktar esperti fuq is-suġġett, u mbagħad mhux kulħadd jiġik, u mbagħad jew jiċċensurawk. U ma kux tista' tattendi. Tajjeb li l-esperti li fl-aħħar mill-aħħar ħafna minnhom kollha mħallsin biex jgħidu li għandhom jgħidu waslu lid-dinja f'dan il-ekku. Ma wassalix demand industry minn l-espert. Ismani, ħanajdu hekk, indejjem ngħidha għandna xaba amateurs din jiddeċidu għall-futur. Le, qed tiddeċidu skont kif qed jiġu ordnati biex. Naħseb minn dit-taħdida ħareġ illi s-saħħa tal-flus. Dejjem il-ġlieda kienet mhux għal Alla, imma għal flus. U naħseb din kif bidem jifhimha din u ndaħlu waġa rasna, naħseb il-bidem jinbidel. Naħseb diffiċli daġi, ma naħseb il-bidem jinbidel. Il-politika dejjem ekonomika, ġlieda gwerra dejjem għal ħadd ma jitlas tiġġol xejn. Ekku. Nagħlqu u narawkom dal-boħra. Grazzi il-followers tagħna.